اللوم وما الفرنس اللي تيدتاو الموطن انك تاك في الكوبييشو خفنا نسا متى يكونوا الرابياتي كيف يرياج الشو هذه مستوسيه ليا احنا اللي نحمو في الصخه تالي احنا ما نقولوا ان الدفتتانا الفراجيلتاي تانا تحسب لي ام انا الهايا Għax il-lum neħxu tut il-soċieta u għi glorify bizzi. Xinu laqwa l-opju? L-lum il-ġurnata. Maġin siġi il-l-ġan, inti kontent fil-ħajja, għall-level ta' għan. Xinu li? Widna li taf tisma u għalb li ma t-ġudikax. Kienem zmin fejjiena ma stajx naħdem ma xaħat li it-temtemtem, kważi kważi kelli ċertu rabja għal ċertu nis li temtem.

Meħba l-episodju tal-podcast l-uf l-studio għandi il-Dr. Nikolas Briffa. Skużawni. Nikolas huwa psikologu, huwa sessuologu, għanetħattu dwar relazzjonijiet, għanetħattu dwar ovvjament is sess għanetħattu dwar kif Malta ġiet is sessualizzata tul l-izminijiet. U għanka per eżempju xim l-knisja fuq dan insomma. Relazzjonijiet, sess, uħwejjeċ ta' din ta' b'mod approfondit u approfondit ħafna garanzija. Qabel ma nibdew nxed ringrazja lill-kumpaniji li jappoġġawna u li jagħtu l-għajnuna tagħhom biex dan il-podcast nkun nistgħu nibqgħu Dawn l-azzjendi u l-Hungry Happy il-vini kapriċi ta' Abram, il-Browns, grazzi l-Maple li jitmaw il-patroni ta' għana per messa, l Media tal-SEO, grazzi u koll il-Derek 966425, Olympus Music ta' ġewa il-Mosta, GSE, GSE Technologies, ESS Electra, E-Cabs, Garmin, u koll Kutriko li e, sa ġej il-Milit, ġej zmin ta' xitwa, ta fej u uh, għetħob jitgetzet u uh, d-diminnar u jekk qed fitxu biex ikollkom fireplace, għafu mm eh, li għandhom 300 mit model minnejn tażlu għal daqstant inħeġġkom iżuru x-showroom tagħhom ġewwa l imriħel qabel ma nkomplu nfakkarkom x'għamil temek hashtag road to 2K. Edin fitriqna, na dik l-ambizzjoni ġdida għal Patreons. Kemm qegħdin bħalissa ġiljan? 1600, għat ma konna Hafna, Proset, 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 Julian. Mela, eh, patreon.com forward slash John Malija biex tisihbu ma' din il-komunità dejjem aktar kabbarija, dejjem aktar sabiħa u feliċi u dejjem aktar fitfitxija għas-sewa l-verità l-intelligenza ħabtu biħur Mela, patreon.com forward slash John Malija narakum minna ħal-ohra jien u Nikolas Brifa. Rajt Alright, mela, kom du? komdu? Mela, merba, l-ewel net. Thank you, John l-għu darba t-kelmna, t-kelmna għafu il-telefon, ma għatma t-għana għuċin bħiġ. Nis-sasa s-sik x-xat għandek? 34. Kwasi 35, insomma, rris il-la. Mela, miħak n-xrit n dwar għat ta' farijiet, Ġiri, um, kollu portret għal insegwi xie għaffariet li li testqarrinti fuq fu l-internet. Ġiri um, għakat kellet ma' nis dwar l-affariet li, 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 li tajtint, jow, insomma, kif nis, ma' nafx kif jazat jinteragġi xumjak, ma' kirem ħaf konverzazzjonijiet fejn, fejn esmek speċa kien parti mill konverzazzjoni Jini interesani ħafna li jina no, netħattu dwar partikolarment il-relazzjonijiet, um, il-mot li il-Malti Um, jgħet interagġiġġi ma l-kunċet ta' s sess u l-impat li għandha s-soċieta um, l-izvilup ta' s-soċieta fuq s-sahamenta li ta', ta l-individu u ma' isom jgħek kolli li nartikolat li t Skużani, kapit kapitli għal-dak li ħanamlu l-għon, tinsama, u ma dawk. Imma bħal-ma spiegħalek ġunju, special konverzazzjoni, tibda menem mekkus sanaraw li ma modi għja sanabdu. Mela, ħanibdew minn relazzjonijiet? Mija e-epoka, fej isu kullħat għandu l ambizzjonijiet t isu l-applit li konna t naqset ħafna isu il pornografija li t t-tik ċertu li s-sortu t-jahdu minn relazzjoni. Mux għax il-masturbazzjoni għax ġdida, ma l-pornografija għax iktar accessibli illum il-ġurnata. Għada li epoka li kolna relazzjoni romantiċi? Eh, daħseb dinja għada mill-iktar affarijiet li nħob jisun it-kellem fuqa. L-għonet, eja nibdew li l-lum jisu il-bnidem evolva, ġifiri għalfejn ikonna relazzjonijiet l-lum il-ġurnata, ġon, huwa differenti minn il-għaliex 50 seni, 60 seni, l-70 seni, forse 40 seni, l-un kienu ikollom relazzjonijiet. Fis-sens li rritin u għali eja naqdu mit seni, l-80 seni, l nis kienu jitlu ġo relazzjoni għax kważi kważi dak li kien mistenni minnek, jekk inti ma kellek id-drittijiet, u vera. U l-indipendenza anka finanzjarja ma kien ċem, allura kellek bżor raġel biex jisu l-aspet ta' finanzi jisu jħu u biex jikollok it-tfal rritkum mizzewċ. Okay? Għaxo fiment kien għemmit tabu li jekk inti it jisu barra mizzewċ kien forma ta' tabun, insomma. Okay? Issa, il-lum il-ġurnat etnejxu ġo epoka fejn n-nies edin in jitħlu ġo relazzjoni il-binding forsi li t hija l għal-imħabba. fis sens il-lum etnejxu ġo epoka fejn l-ewelu qabel kollox il-nies ħafna mid-drabi jitnelli u ma' u ma' indipendenti finanzjarjament. Ok? Iġi firri, iż-żewċ partners ħafna mid-drabi mandomżon zonni xuxin biex ikunu dipendenti fuq xuxin finanzjarjament. Ok? Issa. Forsi meni t-segwina jgħid li ma jina nanna kienet hobbu nanna n-nuteċ kem kietu meta miet. Meta ovvjament, indilon gran n-sirtħoppiġ, għatimma jgħamman n-sieħuġi, dak-izmieni n-nis kienu jizzewġu zar, ġili 16 sena, 17 sena, 18 sena, ok. E rusija kienet id-dum tipo taftit, ok, tan kaxur, ok, mill-li nisma, ok. Umbat, bil-mot -mut, il-mot inti, ovvjament, manni x-xenejdu, if forse ta dak jkun, okay? Imma l-lum il-ġurnata li inħos l-imbida l il-raġuni ta' illa li ix persuna edha titħol ġo relazzjoni. Anka keeping in mind li l-lum il il-nieset jaċċettaw inqas relazzjoni t-mediokri. Jivri jek jena mela għen poġġili l-nifsi, ok? Mit-senilu, okay? jena raġel, jena kont nistenna li l-mara tkun a good listener, tkun taf il-sajjar, tiħu xsib li tfal, forsi tajba sess u kollu ma tajd li sess insomma. U għafna, affarijiet, affarijiet uħra. Il-mara kienet t u ok, l-stereotip kien, li r li imur il-xol, il-hidmatija u agrikortorjali jew, insomma. Il-xol li. Ġelament, manuali, ekkwa, u ġib il-ħobżata kull-jum id-dar. Kważi, kważi, allura, l ruoli kienu prefissati, kienu determinati, uġvera, mill-stereotipi kulturali ta' dakizmien, uġvera. Ovvijament, anka fejtħu l-trobbija ta' tfal l-aspettazzjoniet kienu għafnin, għas tfal kienu jitrabbew ġos a' in, uġvera. Meta, ġivri anka, ġivri anka naqbdu l-baby boomers, dawk li kienu għaxar t tfal għax il tfal kem il-darba speċament il-fustanin, ok, li dawk li ġew is sebat min, kienu jitrabbew eżempju mill ġara ok, u kienet kważi kważi xaħħaġa normali masyhatu, il breastfeeding. Il breastfeeding, li forsi il ġara ġifir din il ġemant għajt ma xaħħat li anka l-breastfeeding, il-breastfeeding, għaxina kelli din il-kurzita, und għajt ma xaħħat insomma midwife, u għanda zmin kienet taħdem bħala midwife, u għettil għandi kurzita. Imma l-breastfeeding, jekk dan ikollha tfal ġo xulxin u kienu jdumu breastfeeding, kif kienet tlaħħa, you know, il-breastfeeding. U għal tlek kemm il-darba l-breastfeeding kienet issir prempju mill-ġara, l-ġara jkollha tfal u jkollha żewġ titfal biss, pereżempju jew tifel wieħed u tgħinek fil-breastfeeding. Kif tgħinek ma' għax ovvjament tkun proċess ta' lactation biex jkun i tfal, Ej, kolla t dik il-ħabta kolla t U xurxin anka fil-breastfeeding. Il-punt li t-neprofa namel u għalli anka relazzjonijiet kellom dinamika komunitarja ħafna. Sewa. Ok, kważi kważi, kemm mill familja Kienet komuni ħafna, ti l-ewel darba li jt-nisma. Jena, għatma smajta kont, ġivirjiħan kononess, forsi għatma tħalt fija, imma kontet nitkellem ma din persuna, Insomma, majt li minn ikon aristokratiku, jew minn ikon part mill-monarkija, kollom, di li t minn għalija wet nurse. Minn għalija wet nurse, u di bazzgament mara li il-reġina jew il-prinċipessa jew jow li li għandu ħafna flus, għandu bizzejt flus, li flok il-breastfeeding u jaddi il-tarbija uh, l-wetners. a wetners is a woman who breastfeeds and cares for another's child. Uh, Wet nurses are employed if the mother dies or if she's unable or chooses not to nurse the child herself. is ma' nafx kif kienu jgħamlu, ovvijament, xiex kienet kun pregnant aposta, tipo imperalel biex tkun tista ta' breastfeeding feeding. <laughs> <laughs> <rest, with> Mija, imma il-punt tal-fet, jiswete, għajem dan kollu u għalli. Ir-respoli <laughs> mikrofonu tar kem ħanajda b'dan il-motta li <laughs> ir-relazzjonijiet kellom dinamika komunitarja ħafna u kważi kważi mm -hmm. e, il familija kienet tkun supportjata, kienet issib s sosten taħħa ġo mm -hmm. familja oħra f'komunitajiet oħrajn. Issa illum ma dinnejxu ġo dinja fejn l ewwel qabel kollox. Mela jekk jiena xin sejt biċċa skużani John. Mela qabel jiena jekk jiena għandi bżonn niftaħ qalbi ma konċ niddeja immur, per reżempju il-kappillan, jekk jina għandi bżon xie parir fuq fu it-tfal immur għand il-ġara. Jekk għandi, jekk bħalissa mdejqa, forsi nipreferi n-kellem il-tabib, ok, keġ, għaw, dak izmin, kien dik il-dinamika u koll, il-tabib kellu dak jisu l-irwol u koll, Allora, ċoħe, l-bżonni jittijaj, kont nirċe mill komunità Issa l il-ġurnata, il-bżonnijiet kollha ok, li jien bħala bnidem għandi bżonn kważi nistennihom minn persuna waħda. Allura llum nistennew lil l-partners tagħna ikunu good listeners, irabbu tfal tagħna, l-istabilità emotiva, tajbin fis-sess. Ehm, insomma, il-bżonnijiet kollha li kienet ħanejda b'dal mod, tagħtihom lill-komunità, illum nistennihom minn Persuna na wadax, l-lum inti l-ġar, l-ġar ma tafux. L-lum inti tkun tafil tafuqek mitċet ta' tal whatsapp u uġvera miħabba l-kondominju. Għivri, memx, għivri, għivri, għankar relazjoni jiet madag. l li, u forsi għwek ħahniħdu digressjoni lej, spiex tal-aspet komunitarju tal-individu, ma kif te riguarda, dal l li sirna tar malu infdan izu n-nukleo jow individuali, jew tal-kopja, jew tal-familja, ma isu l komunità il-knisja, il-kazini, daw il-social groups, biex ta' huma limitati ħafna l-lum il-ġurnata fħajetna. Eku għalli l aspettazzjonijiet ta' għana allura għallura, l-ek jena għabel l-lum il-nis ma' domx jaċċetta għan relazzjonijiet mediokri, vjek jena il-mara, il raġel whatever, u emozzjonalment speċi mux hemmhekk, mhux engaged mi għaj, okej? Okay? Uh -huh. Meta jiena tlabtu biex dil ħaġa jirranġa, tlabtu darba, tnej, tlieta, je jekk hemm bżonn immorru għal għajnuna u da dejjem irrifjuta, illum min nies qegħdin jaħsbuha darbtej għandhom xi u fir-relazzjoni, mm -hmm. ok? U allura li qed nipprova għalli qed ngħidha l-affari, jiġri kemm li aħna allura sirna iktar esiġenti. Sewa, Illum sirna iktar irridu nkunu realistiċi u koll, mm -hmm. illum n-nis saru iktar esiġenti minn xistenne u minn relazzjoni, jekk qabel kienet il-kultura li kienet tiddetta detta jienx et nistenna minn relazzjoni, illum miex il-kultura biss, illum kważi kważi għal persuna li tamel autoriflessjoni dwar xinu ma liktar affarit importanti għalija fil-ħajja taħħa, u jekk il-persuna, ok? I Miex qed tagħmel il-ħila tagħha biex tindirizza xi ftit dawn il-bżonnijiet qed toħloq nuqqas ta' kuntentizza, nuqqas ta' sodisfazzjon relazzjonali. Xi ħaġa li aħna na, naraw ta' kuljum fix-xogħol tagħna insomma. E, e, ma, dawn da l-aspettattivi, jenna napprezza <coughs> li um, iktar ma jmur aktar forsi sirna eżiġenti u hemm ċertu li naħseb ma probabli, mhux probabli, fer speċta, nasab li kienem ċertu demands kem fuq fuq l-irġil li kienu jiġu imposti mill stereotipa li huma tobbija mux ġusta, pero illu il ġurnata l-aspettativi u l-eżiġenzi li għanna. Kemm hemm li qed tara inti mill-dialogu li kollok ma' daw il-kopju li huma jimmertaw biex ta' jiġu indirizzati u kemm minnom li mhumiex daqshekk ġusti. Biex ta' inkunu wis eżiġenti. Ara, jiena dinja domanda kumplessa biex tirrispondija għax l-ironija jadin din li eżiġenti ħafna imma l-ħin huwa limitat. Ġedin ngħixu ġo era fejn il-lum iż-żewġ minnies bil-forsi rdu jaħdmu. Bidin miex kwistjoni ta' ugwaljanza issa, Din għak l-lum ħafna kopji mandom xazla bil-fors jirudu jahdmut l jum jekk morru l-bank u persuna waħda biss, da ma jisalli fomx. Ok? So, edin Interessanti kif rejmi għajta li ma diċ kwissjoni ta' ugwaljanza issa. Ma diċ u, għifiri, issa... l-azla? Ma diċ l-azla, l-lum... Illum il l-finanzi li jiddattaw il-mod anka ta' kif il اوكي لي لي يك كوبيا دا احنا نسمو دايما المره اللي تقف من ينف رجيل لي نقصو اوكي يا او بالريديوس تاورز بير اوكي اما كم بوسيبل يا الحفنه فاميلي اوكي والورا دومانداتي اك جون ينا كيف نرا ام بزونيت لي ين في الفامتا اي وان بورتانتي بشنو هو الكونسيون بينيتنا وهنا نافو عنك لي Il-reċerka dajem ippuntat fuq zewċ e, fatturi kruċjali immens biex noħol u konnessjoni emozjonali li għal empatija u l-komunikazzjoni emozjonali. Mela l-empatija bħal ma nafu hija li tidħol fiż żarbun ta' dak li jkun. U miegħu tgħix l-emozzjonijiet pożittivi jew ja negattivi li dak jex, li jkun qed daqs li kiku kienet kienu tiegħek transpożizzjoni kważi kważi. U l-komunikazzjoni e emozjonali li jiena nkun kapaċi n-verbalizza dak li jettinħos u ma' u danka manka l-empatija jien kapaci naqra unħos dak li jinti jettħoss. U okay? għallura jiena nħoss li min dan l-ingredient importanti, min aħir dan il-, dan il dan ingredient l-empatija u l-komunikazzjoni emozjonali fil fema għaj, jek ma jkunuxem, u għad-diffiċ li ħafna li żewġ minnis jħossu għom konnessi. Bisumbat emma farijiet, emma farijiet li mill esperjenza għaj jinħoss li l-kultura għetwadda fuqna, per eżempju l-mod ta' kif neħxu l-ħajja, per eżempju il-kari task il darba jippubblikaw, ġivranka rapport ta' kif in nisad u u uġvera, U ħafna minn dawk intervistati jgħidu li jisu kważi li issifer darba fis sena saret kważi bżonna l-well-being, ma nafx kif kienet, speċi mnizla, imma. Għidli xaġa l għallu nis li ġew intervistati, jow xaġa li l ta' f'dak il-basket famus li speċi. Ekwa l-basket, ekwa, dak, li, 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 Iġveri, jisa vaganza ta' ħafna nies u ġvera u anka din din di, saqsu għal nies aħna u għemme li kważi dak short break Sawa. sar sar neċessita u ġvera. Imma din hija realta li jekk aħna jkonna namlu distinzjoni bej l-wants u needs, dak li jena n-dibżon biex neħx, u għan sejħu l nistenna l-kapricċin sejħu l-omahna, għallora dis dik dak li aħna meta konna żgħar, jien l darba li sifirt, Mr. Zbal labbat il-Vatikan, għax kien kelli form fomtu. form nsejt. Illum, illum it-tfal tiegħi, it it-faltijaj, tiegħi wieħed asandu sena, jiġifieri sentej lu sifirni. Ija ma kienet jara xej, kien il-bart, ġifri moden, ġifri ħermorna jena u l-mara. Laċċa sa' safar, xaħġa kompletament differenti. Ekwa, l laċċez vera zdiet, il-lum għaw kompetizjoni airlines differenti, eccetera, ma l-punti għaj mux dak, il puntija għaj u dak li kien l-ussu, il-lum sar bżon. U dak fil-femati jħolo anka għank aspettazzjoni differenti għal-kopi. Xnistenna l-lum il-relazzjoni, xnistenna mill ħajja l-lum, u differenti minn dak li kienu jistennew u mit-senilu, t-menin senilu. Issa, jina għonek marriċ jisni n-fatalizza. wardi l-istennija u għadak li jiena nistenna l-ħajja għanda t-tini li t li l-ansjeta għaxum bat ma nasalx għalieħ, per eżempju. Ekku għadjur jiena nishtir nitluna anka fuq il-social media u l-effett tal-social media, ovvijament il-social media xol dinamika uħra fuq il relazzjonijiet mela jek qabel il-ħajja ta' kullħat kienet naqqa ta' privata. <applause> و فور سي انتي ونوكليوتياو سبيشال نوكليو اللي انت تتكلم مياو بس لي كولو كيسو كونتات كونتات معاهم اليوم انت السوشيال ميديا كان عندك الف الف خبيب فوق الفيسبوك عندك 1000 1000 خبيب انت okay. اسبوستا هيا اوكي تا so, 1000 خبيب اوكي سو البريشرز اللي يواد بالسوشيال ميديا فوق الريلاسيونيات هي هي كومبلاس وكل في الفت انترسانت هافنا في ال jekk minn sir zbal, friċar ka publikata ġewa l-Kanada, nsejt l università fl-2016 jew 2017, nsejt un bat intikom ir il-referenza, sabu li iktar kem kopja twadda tratti fuq il-Facebook, iktar hemm ċans li fiħdan dik il-kopja ikun hemm minn sigurta relazzjonali. Allora kważi kważi interessanti din id-dinamika li quasi quasi allora mi habbali i social media e la gratificazione istantanea ok int tu adatto mitrallol bda terchi fil commenti mm -hmm. ok shi jamil thrat kam kam tdr contenti rilassa ouha comme tu insomma you know allora stem taftit seconde minuti akshein in bda terchi fi hafna fermazioni ou validazioni sha haja li fi dinja reali int ma terchi اوكي okay. جري يت... عليك عليك يا ملو جري اكثر ما يكونوا انسكيور اكثر يتلاو بش بش على ال... الاس البوبليكو يلا سيغورم لا اسمع تعمل شاشه تايب بس انكوتاوش اكو ملايين تنفتاش تنفتاش اوكي okay. لافيرماسيون بوبليكا اوكي okay. بش ناتي انسيغورتا ليام في هدان الريلاتسيوني متى في الفات ما تكونش عتندرت البروبليمي ريالي عتنفهم سو اكو اكو ساو. و... U għallura jena jisni fej nishtiq nasar il-konkluzjoni li minħabba li l-lum sirna iktar jiswa es, ok? ċertu għaffarijiet li ma kienuġ bżon l-lum saru bżon u għallura l-kopja tiġi affrontata brealta li rridu ħanajtek naħdmu iktar, kważi kważi, Nistenna li kolli ċertu paga, nistenna li l-partneri kollu ċertu paga, biex jena nkun nistennex ċertu ħajja, jena fin semmi l-extracurriculares, per esempio, li kollu mitfall. Se wet min dawk li nemmen li jiso fejtetħol l-edukazzjoni, miġ dik bis jiso l-formali, għan sejħu lek, imma kważi, kważi kultanti iktar l-informali. Ma kennil ta' ma kopji li jgħidu l-għahna sirna jisna taxi drivers, kull ċaħħaġa u u futbol li kważi kważi jaslu d-dar fi s-sebata fil you know? u, l kisma isma, aħna kważi ċans, ċans ta' xejn. Zur Vinja Capricci ġewwa ġewa għawdex għall-lif jenġobniet, l imbejet kifu kol u jgħat mill-whiskis favoriti tijaj il-ġeriko tal-Los Distillery. Idħol www.vinjacapricci.com Jinn ir-reġistrajti tlet punti li u ferm interesanti u naħseb tamien u jgħet jistudjon fiti iktar speshta l-għonet fil-bdejt speċabilitajt l-lum il-ġurnata il-kopji iktar għedin jibqaw fil imkien jow għed ifitxu l-imħabba, ġiġri memx id dependenza finanzjarja, <camina> memx il-pressjoni soċjali, em l-imħabba. U <camina> forse <camina> jem <camina> għed nistaw nibdew nistaqsu l-imħabba xini. Ġiġri, naħseb wahda <camina> mill-iktar domandi u li perturbat il-bniedem samil il-bidu l kien jinżel fit-toro, ġvera, jisaqsin jis, xin li mħabba li U jena għawnek, zgulli li minix, ġifir, għani prova kif tejda nimita dawk il-filosofi il-gbar, għax li mħabba barra minnek, jad-dependente ħafna minn narrativa personali. Uġ vera, definizjoni ta' xini mħabba ħafna mid-drabi, jgħanfluenza ta' ħafna mid-tib ta' trobbija li kellna, u l-mod kif jisu, vera, l-familjari għaddewna l-kura, l-kura jisu jiena pala Nikolas diemma, jisu jiena għalija il-kelma mħabba t-fisser, <turm70>. l-impennu l-azla, li inti taħti importanza, kura u attenzjoni il-ċaħat. Mela ija għalija hija u impen. Ok, ma nistax nitlop il-ċaħat biex ħobni, ma nistax nittallab li mħabba, li mħabbi għaxħaġa li jinti terċievi. barra minnek li mħabba essenzialment ija taħti kważi importanza u attenzjoni li l-bżonni jittaxħat tiħor. Issa ovvjament bħalmet ġifri di definizjoni evolvit tu li zminijiet jekk jinnaf taqbat eżempju San Paul ġifri taqbat il-Vangelu testament il-ġdijt ġifri San Paul fl-ewel id-li n fl-ewel it ta' San Pawl l-Korintin dik il-rakkont li jaqtalek nifse kwasi kważi, ok li Jekk tista taqsam xubbit xamara l mħabba matejrx l mħabba taf t stabar, jekk jistawet għallaw għahjar, għax marriċ. Imma somma, em dik l-istatwila ta' skon San Paolo, ovvijament, xin l imħabba U bħal-med, dak jgħas skon San imma kull persuna għandu definizjoni tijaw ta' xini imħabba. Bis jiena daw dil-kelma kbira, nammilla ħafna sottotitoli, fostom, il-sens ta' appartenenza, l ta' belonging. Fil-kopja fil-kopja li jinti tħossok that you belong li tħossok connected fil-fat il qoddim jina pusjajt ħafna ka arfin fejt jidħol saħamentali suwiċidja ċetra ma wahda mill feelings ta' kultan diversi nis li, li, forsi ikun għaddej minċertu periodi u għalli jajdu lek jina jiet ġo relazzjoni imma ma nħosnix maħbub, nħosni lonly. U meta tġi li s-saqsi, u ma lonely xit ma konness minn kajja li fizikament jiena għand il-familja, biss jiena xorta nħosni nħosni wahdi. U dik tkun ġeja minn ta' dawk iż-żewġ affarijiet, ta' sepp li li semmejt inti li l il partner ta' dak il persuna u dik il persuna ma tkunx eh, abbastanza empatika u jew ma jkollux il fakulta li tikkomunika l emozjonijiet tagħha jista' jkun iva u jista' jkun le jiġri jiena da, dan is-suġġett ta' ta' l-emozzjonijiet l-lum anka ġawa l-iskej l-fejtħu l-PSD u kollet jitrattaw anka e, anka suġġetti bħal nejdu għahna ġivri għamma illiteracy. l right. Ok, issa ħafna nis li jedin anka jismawna jgħidu ma malta għadna primitivi f'da suġġet, imma ma jina nafem na barra ħafna li ma għedin jiprofaw jgħamlu bicċa xol sewa f'da s Ekku, imma jisu li persuna l li persuna, ħafna mid ma tkunx taf, ok, ma tkun taf kif taqra l-emozjoni f'ġo persona oħra. U allura l persona tħossa waheda. allura l persona tħossa li jiena tnejx ma persona li nħossu li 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 ma jħobnix. U jiena il darba ħna fix xoltana n fuq il-sinifikatu ġveran, maġandax taqsam il jew xi tfisser għalik jisu li mħabba li tħossok maħbuba xa li xaħadda forsi kellu trobi. Imma jassoċjaw, ġivri, ħafna nis jassoċjaw din id-dinamika li imħabba ma' inti li minti xa taqra u l-emozjoni tija. U ħna namlu enfasi kbir fuq empatija, u fit terapija ġivri, kemm il-darba. Parti mi xoltana, a parti li nedukaw emozjonalment dwar xinu ma l-emozjonijiet, jgħu ħafna nis, u ma id-dwejja jgħu il-ferħ ma hemm sfumaturi kbar ta' emozjonijiet differenti. ok? li propju nedukaw dwar kif għandek tħossok, kif tikkomunika ċertu emozjonijiet, li ma ninsewx li jekk inti kellek it li kienet mod fej ma dukawx fuq da s-soċet, fej ma t titkellem fuq livell emozjonali fej ma saqsewx imma kif mort li skoret narak imdejja xqet jiġri. kallimni iżjed fuqha. Okej, narak mal-li tasal id-dar qed mur mill-ewwel fil-kamra tiegħek. X'qed Fil-fatt nota li għandek fil-kultura tagħna, u kej għad din il ta’ ħafna magħha fix-xogħol tiegħi, għandek realta fejn ħafna nisa meta jkunu irrabjati. Kif jirreaġixxu? Qegħdi mistoqsija lija, Jina n-nisa kolla taħajt u ħamrun. Allora dik ma nasibx li għal-istereotipa nazzjonali. Fir-rabja, fir-rabja, għandek porzjon tal-popolazzjoni li jibku, li ħafna nisa li jibku. U parti minna ġejja, ok, xaħġa li ħana fi xolta għadna nil-taqaw maħħu għet niprovaw għanka nedukaw biex ninfatmu min daw l ideat li meta ikollok tifel u tantrum ok? Kważi kważi ok, naplikaw ġivri t-tekniks tana, l-grounding, insomma, bla bla bla, insomma, t-tekniks li nejnu joħroġ l-emozjoni, insomma, u noħloq dialogu, insomma, l-prassi tas soltu. Meta jkunem tifla imma u jtija tentrum, ok, jekk il-ġenituri ma jagġi xux bl-istess ta' meta l-boj taħ tentrum, mela jekk tifla taħ tentrum, forsi garraċċa ħagġa u jina u id-dipta, jina mekket nejdela u b li, isma, ir-rabja miex emozjoni. Miex emozjoni tajba. Mm, li li testernalizza. Ekku, meta ħna nafu li l ir-rabja i emozjoni mill-iktar importanti, ħna nsejħu l-emozjoni sekundarja, e, ċoe dejemi l frotta emozjoni oħra, bħad dizappunt, dispjaċir, e, l-irritazzjoni, in nervi kollha emozjoni li jiġu esternalizzati tramite rrabja. Okay? Ma Mela minn flok jiena għallimt Okay? Il-persuna biex propju tifem minn fejġeja din l-emozjoni u r-rabja illa li instigata, jinet nejdila meta tħoss dik s sintomu internament, psikologikament, whatever, inti mandek xal fej ma tistax tik u għallek għandek realta ta' ħafna nies li e, propju jibku. Mil-banda l-oħra għandek realta ta', ta xaħġa li għadnawżjam anka nisimaw ta' rġiel li bil-kontra. Irġiel li kważi ma jatux permess li l-omin per jemmi kunu vulnerabli ġivina kamil il-darba jkonna jkoll rġiel u d li jinfaqaw jibku u jiskużaw ruħom Ok, u meda jek inti t xaġa ta' dweja u għanormali li inti u ġvera tibki, Ma dan ir raġel jiskuża jiskuża ruħu jew ar-minek, ikollok realtà ta' koppja, il-mara b'dempi kopja ġifri għet erosessuali, per eżempju, għal-jan kanet ħattu fuqa, you know? e, l-mara jeda tibki taqsam esperienza negativa ħafna, Raġar id-dur fuq għajdu l-isma, għax di ta' għamil, ta' xint kunim xa' ta' ta' Allura għandek daw il-komplessitajiet li forsi vera kultant naħżbu li huma tal-passat, imma u mawkol għadna nil-ta' u il-lum il-ġurnata, U li bximot jew iħor għet jaffetwaw il-kopji u anka il-mot ta' kif il-persuna tikkomunika komunika l-imħabba taħħa maħatiħor. Kif interessanti. Ixol tijak u għada e, li tejn li nis jiproċessaw l emozjonijiet li jinti peċta bil-mort il-mort isek ta'mel -il, dan it-trail ta' breadcrumbs biex dak li jkun joħroċ minnu l affaret li forsi jow irrepressa minnu n-nifsu jow irrepressa mir-relazzjoni biex ta' jinti isek eżorċista tal-emozjoni.

Neduka u koll, minnajrman il-leċerja u zzejjet, imma u koll marbuta maħħa. Tru il-teknik sta per eżempju jina i-positiv li eżempju reframe, inti li jettejtuwa li dak li għaddejt minnu fiexkillek l-andament tal-ħajja, mela jina għoddim il-kopja, ok, et kif xanejda, et naraw nifima, imma b'dak il mod jina t-nati eżempju l-parti l-ohra kif i għanda t fil-ħajja, mux biex noqoddu n-analizzaw il-xurxin, għax t mm. terapista taħat ta specialment e, u vera fil-kopja fil, -fil, -kopia, fil -kopia romantika, ma jiena n-empatizza ne ma persuna li għat-taqsam maħna propju l-esperienza negattiva U parti minn min, min l-iskop tal-ċiġisir u biex anka -an nedukaw l-parti l-oħra ta' kif għandha tkun dill-iskill li ġon jekk inti ma trabbejx ġo familja, jekk xaħat ma trabbiex, ġo familja fej ġim heġġeċ zaħira jikkomunika fuq l-emozjoniet l ħattijħor. Ok, li mux bistat il-karita, imma ejja għammurru nejnu naqal sorijiet biex u ma jistriħu u għahna nilabu per eżempju ma tfal. Mela, etna l li tfal li l karita miex biss noħroġ mit-tewro, s-saxi jasal il-festi,

jekk fini ta' tfal, maħni ċet nikkomunikaw fuq u met, jekk dak it-tip ta' proċess, ok, it-tfal tendenzjalment, ħatkun iktar diffiċ li għalijom li jiżviluppaw daw il-ħiliet emozjonali li huma neċessari biex inti kollok relazzjoni tajba miak nifsek u relazzjoni tajba e, Fil-fat jiena xiftit ġematijlu għaddapt fuq il-pagġna tiegħi. li Għanna ra etta um, li it-tfal li tru il-relazzjoni ta' inġalom li ikollom relazzjoni mm. li ma jgħidux I don't want a relationship għaxi relazzjoni uh, right, ok, minneta li l-littin fakkar biex ħanka minneta segwina għaxi kultan dawnu ma kunċetti astrati ekli, ok, jt-tkellem ek, jt-tkellmu sabieħu, meċċienu da, emma jt-tkellem interessanti l-lumua piuttostanti kuwa ktipta tal-1994 tal-amerikan Gary Chapman jismu e, The Five Languages of Love Okay. Fejn, e, fieħ dan il-reċarkatur, insomma, joħloq ħames modi uh -huh. ta' kif n-nies jikomunikaw li imħabba ta' xomma xulxin. Okay. E, Tramit il-Words of Affirmation, kifett il-validazzjoni, uh -huh. e, gifts, acts of service, physical touch, e, u l-ħames wahda n-sejta, insomma, e, memħamsa. U illa li xa tinsemmijom dawn il-punti ġon, qed tinsemmijom għax jiena il-lingwa li jien ħanħosni maħbub liktar minna, kifetti jamfluenza ta' mitfulija, miex kapaxi l-istess wahda li l-partner ti għaj tħossa maħbuba. Mela jekk jiena, għan mod stereotipa u għek ġon, mela jekk jirraġ l-isma jiena l-kard fidej il-mara, jiena l-flus kollox fidej il-mara, kifettejt. Li jemman hobbix. Kapaxi, kapaxi, dawet nġib l-stereotipi. Le, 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 etni t-bissem, le, etni t-bissem, le, di n-ara kważi helwajjena, le, etni n-ara li għajdu li dawla f-farid. Madu għanna, l-axħar darba. Wasalt ix-xogħol min-nofs li stem fil-ħamsa biex nipprepara biex noħodhom camping. Ħadthom camping, in lesti, nippakkja, nerġa' mmura x-xift. Mbagħad tajli li magħhom biex kif jistaj, xiex nista' nagħmel iktar bro, attela, I love you. Uwija mhux għal Taf kif? Ma forsi għalina għali rġil ija naqra diffiċ li kultant li nverbalizzaw mdaw laffariet. Ekko, u għalek ġiviri dan u għaktib li għal minn hopja rembar, u għaktib antik l-lum ta' ġiviri l-1994 u tu bifjer ġiviri. Em kodba u koll li ħankolet nsemmi u koll li avvanzaw, avvanzaw fuq. Ma l-met jismara, xkultant bħal met dawn u ma kunċetti, kultant astratti fuq l-imħabba ġaġa kbira. Mod pratiku, mod pratiku, met jismara, tajjeb, mela, mod pratiku, daw il-kunċetti, kif tista t-kristallizzom ħaġa li tista t-ohoda kissa u la jispeċa dal-podcast muru tamela. Jena, John, l-ewel ħaġa li nejtu l ewwel qabel kollox, li il-kopja itna li umma, jibidu bil għeda u jikkomunikaw jiena fil-ħajja xja minni kontent, ja domanda fundamentali ħafna, u xa għandibżon -hmm. fil-ħajja biex nkun sodisfat. Issa, dan aħna ma namluħx, għax dan possibwa virtualment impossibli li jinti tittikja kull box għalek jim speċi kultat ma nistax għalija li xaħat jammillek soulmate, ok, għalija soulmate huwa

Soulmate huwa fil-lettero tal-Anglisi, ma jemma nitlux fija xin kalla, xin kalla, nitlux Imma, ideali. Ekwa, partner, partner li jiena t-nikkomunika miaw jew maħħa, ok, jiena xan bżon. U importanti li namlu dan il-proċess, għax b'dan il-mod anka jenna nkunu ktar realistici, jenna nkunu ktar realistici u jenna għax mind reader. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. il tal-Malti. il ħobża tal malti Minant il maple Ħatmu ma reader u naħseb l-ewwel pass li aħna nagħmlu u li konna dawn il-konverzazzjonijiet kultant naqra diffiċli u kultat naqas komdi. Għax jien dejjem li dawn id-diskursati kultant, ok? U mm Huma -hmm. diskussjoni diskussjonijiet bażiċi biex aħna nindirizzaw iżjed il bżonni ta' xulxin biex iktar realistiċi. Mm iktar realistiċi. Ġifieri li jiena waħda mill-appelli li dejjem għamiltuwa, tuwa. wahda waħda mill vantaġina ġifri parti minn xogħol huwa anka fejt il kors ta' kana. Ok, jistid nu nifħafna parrot xinaħt il-parti tħol xoll sess, insomma, u relazzjonijiet. Ok? U li mill element ta' ta' fidi, ok, għax dikija xaħġa li għasklusiva zwieċ minn ħajżew bil-Knisja. Ma' ovvijament, l-lum għandek iktar għedġi mux bil-Knisja, mill-Knisja. Imma f'dal kors, ok, specialment s-san kalliġi anka modernizzat, ok, jieġu ndirizzati ħafna f farijietu ,Eh u kemm il-darba nil-taqqa ma koppji għadhom ta' li jgħidu l jiena għatma diskutejt daw it-temi mal-partner, jew fejt idħol iktar s t tema li għankan iħuħsi mm -hmm. pjena għat mm -hmm. diskutajt fuq fantazji sessuali fuq l-immaginarju erotiku fuq xa minni kontent xinu rispet sessuali xinu disrispet sessuali xqed nistanna minnek sessualment imma inti minti xkomtu tatini u bil-kontra ok e, tramite odda differenti kif ħanħobbok aħjar kif għat tħossok maħbub xmux kħin li taf li maħbub tħossok maħbuba Ok? Jividaw il-temi kolla li nħos li kem jistajkun jina nishtiq li kors ta' li kors jiti kun għanka miftuħin għalbin jazze li ma jizzewċ uġvera vera bizwċ kif nafuħana knis bil-fidi kristjana fil-sessin ekkuwa mela, ħana għana naqra naqra fi li importanti mela Xi għamil partnership ideali biex met, Meta n bil-għadu biex ta' dan il-proċess? u, u, u iva, naħseb li l-nisir li għaprezza u jħeket u jħek Iva naqbel ħafna mijak? U li dan mux, biex ta' xi ħaġa li tagħmlu każwalment, informalment, kważi kważi hija xi ħaġa li fil smallum filgħodu ħanqattawh biex insiru nafu l biex ngħidlek jiena it tagħmil tiegħi x'inhu ma x'għamilni kuntent fil-ħajja, l-ħajja kif tista' tagħmilli sodisfatt u kif tista' tidħol inti. Biex ta' jaf tiġi f'punt però fejn ħassib inkongruenzi kbar sewwa. Dak il-punt xwihet xirrit jgħamil, jispeċ ta' fil-ferma tijak, em partnership ideali, jew nkella nistaw nġuf punt fej, jisna għet n-negozjaw, forse se n-banalizzaw bil-kelma n-negozjaw. Imman induna li, jisma dal-partnership ma jistax jgħadde, ma għandi daw t-tamiet, jint għaddeħ id-daw l-oħrajn, ta' ħajti minn arman għasal ma jkolli t-fall, per eżempju il-milja ħajti ma nil-ħaqiex u inti għassolatament ma t ش خ ش خلنا نعمله. بس شو هي هدك لا أرى ال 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 compromises ينحسب لواحدة ملفاتور. important de joco relation هي compromise. يعني أهنا زوجين اندفيدوي زوجين اندفيدوي جايين من صفان ديفرانتين وما يفسيش لي زوج من ناس أت ما يطلع ومو يفسرش حاجة طيبة. يعني أهنا يكوننا كزيتان قتا eżempju annullamenti li flatti kun emman kam miktubu jaqsmu maħna li virin li jisma aħna qatma kienu konna xinejdu ok, mela minn fejġi ti kreata din l-insodisfazzjon relazzjonali u għallura jiena nuzal kalma kompromise għax zewċ min nis ma jistax ikun mm -hmm. ok, jawija virtualment diffiċ li ħafna li jaqblu f'kollox, il-bżonni id saċertu punt differenti, imma u għawnek għal punt, unbat tħol il-kompromess jiena lest li nilħak jisu meta strada nofsitri, għax per inti semmejt it-tfal per eżempju, ok? Id-diskors huwa jekk jiena xaħat jishtiq it u xaħat li ma jishtiqx it-tfal, ok? Issa jiena fil-fema tija jima da jien naħseb jem temi li diffiċ li ta'mel fuqhom. fuqom. Għawis fundamentali. Iċċuħari. Mela, jiena jem temi naf, per eżempju, issa mux xan iftakar. Għalla, sa' Anka l-karriera, per eżempju. Anka l-karriera, per eżempju. Mela, inti għandek sezzjoni ta' nies li l-karriera ja' fundamentali għall identità tagħhom. Ok? Għandek nis oħra li l-karriera hija importanti, messanzialment it-sen E, jien għandi bżon nix-xogħol biex jien tajba. U mm hawn -hmm. min huwa hekk m Ix-xogħol jiena huwa parti minn xi minni Nikolas, minn xi għamlek John, hija importanti, kruċjali, u allura jiena rrid ninvesti għatih għal karriera tiegħek. Għad detriment kultant tanka l-familja. Issa għandek min dik les li għamel kompromise fuqa, u għom minn mux les li għamil kompromise fuqa, nistan semmi jinn għamil ġiri fittu l ukoll xaħat mux les li għacċetta il partner għandu ċertu għammont ta' fil-ġemma għat taħriġ Ok, u għemħafna ħafna temi. oħrajn. temi l-insibom, l-insibom diffiċ li t-tasal għal-kompromess, għal-karriera minn emmu minnaw għaw, jina per eżempju li minn kaj għal bnidem li naħdem ħafna u mfittesh kif għan kompli ntejje pil-għada tal affarijiet li namel, biex għab tal lim nsirik tal-effiċienti, tal-limt nqassam li hina ħjar, għax t ġej nti ġejt punt kont minna li huwa impossibbli li naħdem min irrit nasal minn mni sabi. Pero, biftit strategija u biftit xsib. Int baħt li nista nirregolarizza naqra l-ħinti għajiktar u xorta nasar. Ġviri, pero t fali jek t-iċi t le, dakka kif għat il-negozja għal Ija diffiċ li imma, John, inti għat t fuq il-karriera, t kemm kem din ja realta, li ħafna si Ibsa biex jikkom, għamina ħan semmina t-fala, xmemx, ومشي الطرق تاع النوفس نجيب كلب ونسيب النوفس طريق اش ياك ياك نرد يو نو you know. ما نمشي الطرق تاع النوفس allora في دو السوجيتي الورا اماك في الفيلم تاعي اللي كثار ما عندك تامي اوهراين بحال بحال كاريرا او كمن اطاهين في الكاريرا اي ما ننساوش لين عندك شرط كاريري اللي ياك ما تنفستش خفنا هين يما ايه جيفري عندك ازامبيو كاريرا من يخدم جو ازيان دي كبار بار, بار ازامبيو وتيتلا من لو مانجمنت ال ميدل مانجمنت يقلل ريتن كا هاي مانجمنت في في السيز يو نو سي او اي مين انت ما تسمع ني تسمع سكمه الرب اطفال يينا ودي اي دويه لك هسه يينا امك ما نفهمش اش دير نحسب لهم باتيا كولتورا مالتيا وكل لي يدولك دا امبوسيبل ان لست شول في الخمسه <applause> Għaxin kella dik li l-esti xoll fil-ħamsa jiena, ħat podġini f-pozizjoni inqas minn ħat biex inkompli navvanza fil-karriera. Sad dil-parti imma nifimx fija jista jkun kulturali u kol ta' effiċjenza, eccetera, you know? Imma kważi kważi jinti allura biex jinnilħak fċertu livell, kważi kważi hemm ċertu expectations li jiena rrid nagħmel ċertu ammontasjat kull jum ix-xogħol. Għaliex li hija xi ħaġa Maltija ma dik hija xi ħaġa kulturali tal-korpor. Eh, l-Amerikani jekk ukoll l-Amerikani jekk ukoll imma jekk tara l-mod ta' kif jaħdmu l-Iżvediżi u hekk huma naqa' differenti u l-Iżvizzeri hemm naqa' mentalità differenti, hemm kultura differenti. Imma l-kultura Amerikana pereżempju hija hekk hux vera kważi jar minn insomma jinow li kważi kważi l-ħin kollu għaddej jekk tieħu vaganza u l-Ferragosto jgħidlek Ferragosto, madonna, you know dak id-diskors. U allura allura għad-domanda tiegħek ta' John, jien fil-femtej huwa kompromess ir-rieda għal kompromess kemm iż-żewġ individwi huma miftuħin għal kompromess. U hemmhekk tidħol ukoll imbagħad l ta' altruwiżmu li jien ma jistax ikun ġo relazzjoni nkun jis b'kapestru b'kappestru majnejja. Marbuta maħħa u u fil-femati għandha fuq il-kontentizza hija Ija self-esteem. Ok, forsi dinni ja unċet, ma nafxan diċu għadda ba' essa, insomma. Rġon, inti għat diskursata Imma il-mod ta' kif iż-żewġ individwi l-ewwel qabel kollox li għam infushom. U dija xi ħaġa li anka anka jien fil-ħajja tiegħi, jiġri jiena fil-ħajja tiegħi istragilja ħafna bil anka fejn tidħollu self-esim jien personan temtem ġon. U um, ċiġviri oh, inti persona temt, konti temtem? Intemtem, No, jena x, nuza, ovvjament, jisu l skills, ok, li tal-lint jisu fit terapija, ok, ta' kif nieħu n-nifs, um, ta' kif uh, nikkomunika il-klim xin li ħan eħelf xie ovvjament, bil il-malti ti għajwa tajib in-nota bħalissa. Etnuza et klim iktar bil-mot, iktar, iktar, you know, iktar meċċej u għax il-malti tijaw għatajjeb metan li l-kalma ħat eħilli nuza kliem uħranja u fillers biex jisul il-konverzazzjoni tkompli. kompli Ovvijament, imma dinħol hol kbira meta nitkellem eżempju bil-lingwa Ingliża. Ok, li ma dik imma il-punt hija u anke tinsemmi daw il-vulnerabilitajiet anka ja għax kaħna li naħmu fis-saħħa mentali, aħna umani u għandna d il-fraġilitajiet tagħna, tu li zminijiet, ovvijament kienem tipu ta' struggles zgbar li, ovvijament jinnanka meta, meta, meta bat li jinti, biex nkun fuq il-podcast, okej, ok, konti mħabba, imma jek onest miak, anka domt e, forse kedet, għax e, xqal jisukultan kultant self esteem bax, bax, you know, iddubi, dubi -dub -dub l-parti ta', ta moħi. U kienem da kellu l-Dr. Sand, kellu l-Dr. Gonzi, Njie serjus gbar uħra, u jinti nigo minn min jafek you know? daw aħna nsejħu l-um metik automatic you know? Mi fej jiġu? daw? U iġi probabli mill esperjenza tijak ta' persona li konti temten. Jowa, iġi veri, l-mela, l t temtim, għaxu għasujġet suġġet, ma għad diskuss, għan barra, ok? Minħabba li għaporzjon zaħir, okay, tal-popolazzjoni li li um, itemtmu u kem niltaqa' ma' nies li ma qalua qatt il ħadd li, li temtmu. Jiena x'in temtem ukoll ninduna u nipprova b'xi mod inżerżaqa biex dak li jkun jiftaħ din, din il-vulnerabilità miħaj It-temtim hija kondizzjoni okay, tal speech li m'hemmx kura għalija. Ovvjament it-terapija l-speech eh, therapy, okay, tejn biex il-persuna timminimizza, tejna t mal ansjeta li it-temti manka joħloq, ok? U tejna u kol tejx bija, ok? Ma jifessiex li l-bizat ħajjifu, ġifri bħalmet, l-ek ma intibat li. Xorta kellek dinna na ansjeta. Naqra ansjeta. li huwa evidenti li vera interessanti għalija. Ex eh, e huwa evidenti li għandek eh, nis li ma segwaċi tijak u numerużi, nis li segwuk jihdu għost, biex jihdu biz għost, għax e għosti għanqra na naqra dajfa bħala kelma, jisibu e ħafna valur f'dak li dak li jinti tajdilom. Virmin kħedok la farid kolla, taj jkunem, ehm, daw il jina uh, sejħilom mini personalities għaxin fi jana rafom koll kol sewa so, uh, li forsi kun konfidenti mux kollox, impossibli tkun konfidenti f'kollox, imman e bati kun jem istanzi fejf daq għada li taħkimni personalita uħra separata li kważi zimijiċ asnin duna li di għattijri l-affari li nibda nirreagġi xija d-dinja b-muħta kollox differenti mill bqija ta' fariet li nirreagġi xija li u li jett nistudja f-dwar il-nifsi bħal-issa u meta' issa sirt jirnex li naqbadni li f da' d-dinja jett nara jisub minn dillottika ta' personalita li miex konfidenti u li il konsekwenza ta' xie trauma so mux għetna għalik xie trauma ta' barra. Tkun xie trauma met folija li għatma għatma ta' jt kasa, spieċta, u għinti kull darbel ta' għamma dik il tibqa t-reagġi xie bħalik u dik ta' d l tkun aggressiv. Ekku, il-trauma, il-trauma, il in ġenerali, kombinazzjoni bħalis setna għamil kors e, fejjitħol, te terapija specializzata fejjitħol. E, it-traumi. It-traumi aħna nħarsu li jom bizbejl, aħna nsejħu l-om, big tease u small teas, Il-big tease u ma kultan daw il- ħan id-għu l-imsejħal gbar, la bus insomma, forse l bullizmu ecc. Small teas imma u manka, per eżempju, traumi zaħli, per eżempju jena, forse mux bullying ma daħku bija meta jintem Li forse tinstema' ċuċata u trivjali. Imma ħalli effett effett, effett, effett fuqi. Iżu l-punt u għalek jena semmejta din, l qabel kollox u għalek forsi n-nis li għedin anka dak kif id-devja, kif għalliba fuq u din dan id-dialogu. l qabel kollox biex anka n-nis li jismawna, u speċjalment il- dawk in-nies li anka temtmu li jem il-lum professjonisti professionisti barra jispeċjalizzaw f'dan il-settur u bħal ma jiena r-nexxie fil-ħajja ħan hekk: huma e, u ma jistawu kol u, okay? u li għallura il temtim team ma i-mean, I l-lum Nikolas xifti in, tijawis integrajtu t-temtim team fija, jiviri il-tem-team u għaparti minn Nikolas briffa minnu. Imma, mwix bis, ħafna f'naffarijiet sbieħ fuq Nikola Briffa hemm l-ikraħ Nikolas Briffa wkoll, okej, okay, di ma konna ngħidu ġifieri Karl Jung il-shadow. Kultant iġifieri anke sh b'mod spiritwali nsemmu dejjem ix-xitan, imma x-xitan qed x mhux minn perspettiva spiritwali huwa x-shadow. Li kultant aħna rid nabbraċċja nabbraċċja l-ħażin. Kultant aħna dajem xwarra warra bil ħazin għax dejjem intejbu lil nafusna, yes, that's good ma hemm ħażin li jiena rrid li awareness tiegħu rrid inkun naf il-deep roots tiegħu minn fejġej biex propju kif qed innejdu għad-dirittura dejjem naħdem fuq is-self-esteem u għalhekk ġej u ma' relazzjoni ġon. Għax jiena jekk jiena s-self-esteem tiegħi ok? U għabax mela xifisser li inti kollok self-esteem autostima baxa, diri li jien nivvaluta li l nifsi mod bax. Issa, kultant ikun hemm momenti li jiġu u jmorru touch and go, ok? U ħafna minna huma hekk, ok? Jill-ewwel wieħed, ok? Li qed il-podcast tiegħek hekta ta' imma pereżempju x'imbagħad li bat li ġomma lija, okay? U bħalma din ngħidu, dak kellu rjuż kbar ħammur Imman bat fil-ħajja t U għandek nis li kontinuament jesperjenzaw dan il-feeling profond li il-valur taħħum mux għoli. Ok, forse mux għaj verbalizzaw Issa, din kif taffetwa relazzjoni? Kif taffetwa xa relazzjoni? Taffetwa xie dan il-feedback. Il-feedback li jinnirċi nirċivi man til-parti l oħra Ok, mela malli per l-mara. هو كتنجب فوق إتا طيب ما في معيان برتاج، ااا إيه خاتئلي اسمه نيك، ااا إيه ديك ديك ما مسكتشة إتتايك، بلة إيه نحن هذا بوم من الأول بيرسونالي، يقبل إيه كونترا مش خاتئك كومPLEMENTاني ومش خاتئك حسيتك كومPLEMENTان زي خن كونترسنس على ديك الديناميكا، اوكي? jekk ħattini feedback fuq per eżempju xaħġa li nistanteja pan fija n-nifsi. Mela minn flok għan mill-ewel feedback, għan uħoda personali mill-ewel. Ok? U għallura dinja dinamika ta' ġon li dejjem qed nirrealizza kemm hi importanti fir-relazzjonijiet anka biex ikonna relazzjonijiet kuntenti li anka l-individwi anka fuq livell individualment, okay? jahdmu fuq infusom singularment singolarment u kol qabel ma jahdmu fuq il-relazzjoni. Allora kważi kważi jina t-nejt li wahda bil modi ta' kif jien nistanka intejja bil kualitat ta' relazzjoni ta'na ija u kol billa jina naħdem fuq il-nifsi kifet li jina nabraċja nabraċja iktar il-vulnerabilta tijaj, ok? is sinifikat, eżempju jini hu t jiena l-lum qed nuża anka t biex nifhem iktar lil ħatiħor ieħor. Xi inti kollok ikollok nuqqas li ma tista' tagħmel xejn fuq Okej? Li jien nispiċċa jistidinni xi ħadd u għax bl-Ingliż għax bħalissa dejjem qed inħoss ta' biża fejn jidħol anka l-Ingliż. Okej? Għax daw il-bizat jieġu. هيك فولنرابل وانت ايه? ومي اي بنفهم لو هي شارجا اللي خدمت فوق يا ع... احنا في الترابية ناخذ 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 مهافنا فوق نفوسنا وكل تا يعني جامتي يا شادر السيل في ال... في المالو في الفات متى متى دتش ديت لهيت هنعمل بودكاست مياك شو واحدة من الافارات اللي بديت نبروغرام مروحي. هي عليها كينات لسا مش تقبط بار لفوق الافارات كلها اللي قديم انت منه في خايتك ta' kienet ċaħħaġa, kienet jisu kavjat vera importanti għalija li li nkun gwardid. Taf kif? Issa nżom fuq kunċetti. Ma, insomma, s-taħt il-bib. U għak u għak u għak u għak li ħedimt fuqa imma daxxol, xol t t-t-taħdem il-ħinkollu. kollu. ġviri, għal-integrazzjoni aħjar, għal-sinifikat aħjar, u għankal għal-eċle. ħiliet, Ġviri, fejjien nistanik kopja aħjar din ir realtà Mela, ċtaqt għamal punt. Ġvoni, nitt nara naqra dakil fliskun tal-wiski. Tal-wiski, għal-għamlu għrok? Namlu għrok? Dażgur, silġ

u uh, hemm dal-element dal ta' isu li jinti l-muti għaj li vera l-bnidem u isu il whiskey part minn min dakir il-ritual bħal mandom il-rituali kolla eh, li eh, naħseb jakkompanja yeah. like, yeah, ta' jieb għafna il taħdida jina ma kodġi hopp il-whisky ta' ma isu ma ta' kon ta' fendi ta' paċa vel wek isu dak izmin konna moro l cheap mux مشاش السنة مشاش الوزي داتا ايه ما نوي داك ازمين لقوة تكون تخسب لداك هو الوزكي ينو you know? بش, بش مرا مش ركلامي اما مبات متى اجي برهاب بتيا ينترودو تشيني عال طيب اه قد للا مرا اه الويسكي مش خزين كيف كون نخسب لا لا ودا دا سدو دا وزكي عنده عندو, عندو لستيتكا تا تومي تيه وغرا الالبي هفنا سوما أه... Tista t-immagina kem ħadgost namel research and development. Sa' mażin t-lim miski nistanati l-mistidna tijaw. Grazzi d-dajem għal tijaw. Abram Talvini e Kaprici. Mela. Cheers. Cheers li l dajem eħe, nasab li. Mela. Cheers. Ah tak, tak, proset. Le, ja, jaffi forni. Abramo għandu xej għazi, Abramo għu mort ta' Abramo għu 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 mort. għu mort. għu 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 jaffu, mux għu vera l-kualita, ma' għu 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 Għonkalfat li you know, dik l-esperienza ta' jisa ristorazzjoni fej jitħol f'dak id-dettal ta' il-għaliex Illa li qabbil, you know? Le, uand, u, u, u fil-verita, Abram, mux negozjant, Abram, artist. Allora, fil-fat, anka ma t-tmur l-avvenimenti tijaw. Inti tkun parti HP, f-sadaj jaraw kif xajib bil u it tomiet u mill din l-lenba u, u, u l-esperienza kolla anka tibta somel years li kollu. Ekko, ekko. Prezzi għala, fil-fat, xew għati għajja, il-lan niprofaw naqdua, ġilin nħu l-Patreons, nħu gruppi ta' Patreons, għandu nkunu gruppi, ma' tozzar, kunu 20-20. U namlu weekend emmek għandu, un bat jgħati t-mana, ġibilna namlu l-barbek, jgħu

integrali, mux part integrali, ma. Integrat. Tkun integrat, tkun tista t-integra ġewa il-relazzjoni. Naseb ħafna nis, kultant nil ħafna ma kultant nil ma' li kollom ħafna, kollom ħafna rizolvu. U minn flokki rizolvu li don fusom jaddu li għax bżon zon marata. Le, bro, inti għetit t solvi li l naqali l-ek n ma t perfett, Umbat wara li t-rizol viċer tu għaffarit dwarek, ċert tu għaffarit l fundamentali, forsi naf għandek problemi gbar, tu l ta' xorpju, ta' ta' jow anka anka naf nevrozi, naqra akuta. spiċa dawk, umbat fit-tex relazzjoni, għax jek t-tħol f-relazzjoni il-baggiġ kollu, il-probabilta' jgħid għad t-fawis stress fuq il-relazzjoni. Issa, U kun l interessant ħafna u fil-fat kien pjanat li nistaqsik dwar, kien din il-famuza tensjoni fil-relazzjonijiet. Inti għat li jena li konna għara fil-annullamenti għajdu l-għahna għat ma bbis għat Imma xortan hossu li din il-relazzjoni muxalina. Jena nħoss li il-tensjoni anzi parti fundamentali mir relazzjoni jiena kif nara il-relazzjoni jien jow il-relazzjoni tijaj għan itkellem fuq għax fuq ekk distan itkellem dini esperienza għan iddota għali ta esperienza għan iddota suġġetti li dik il-tensjoni edem biex li li dejjem tejbni. so, però pero mi faċ li xej għax kifettajt inti jekk il-mara ti kritikani u i forsi kritikatni fuq xi ħaġa li jiena ftit sensittiv dwara. Per eżempju niftakar darba men, darba kont qed nirrekordi album, jkun għamel mużika meta kont iżgħar. U darba qed nirrekordi album insomma qiegħed fil-kamra mill xi u mejm sakkar fil-kamra jien, net nagħmel did this song fil-femma għada sal-lumna li hija vera tajba dis-song. Insomma, li li toġobni. So, għan għamil di song għek għara jume, so għam l-esti għan uħra ġem mek minjafx diħatta ġobon kelli fuq ibid-dressing għan, minjafx kull tip ta' batterja kelli ma' d-daqna, so għan uħra ġem isma, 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 għalbi, isma. isma, So għan so għan mawtu gangster, kienet parodija, sa. fucking Tajba, hux? Ngħidlek il-verita? U konna għadna fil-bidu, men? U fil-bidu, speċa ma konx l-est lead, li niproċessa l-idea li kif jistajkun jien għadni kif għamilt jumej naħdem fuq xaħġa jien ġon mallija, il-reper kullħat taħob dak li għamli u inti ġeja tajli. Xaħtajli? Għajli, qalbi. Naqbla sensu xej, u blokku. <imit> l Imma, <imit> imma, għadni maħħa, u mux tal-li għadni maħħa, tal-li ċert li kiku ma kellix ma kellix mara li kella dak il-tip gazz u kol biex ta' id-dawk laffarijed. Dak il-tip gazz u dak il tonesta, li għafli possibilment kif ta' il-li għek għan id iġildna. Pero kienet l-esta riski biex li li ta' Issa, u jiena nħos li minnar dik it ta' tensjoni, il-relazzjoni, il speċa ma timxiex il-qoddim. Jek jiena nżom ġofija u inti żom ġofik u noqodu no nostru speċa tal-affariet minn xurġin. Pero meta issib metodu tajjeb biex kolna da' tibta' ta' konflitti, għax fl-ħar għamu konflitti, naħseb emmek wa' s sigrit biex inti kollok relazzjoni. Jena ġondi, jgħamil ħafna sens l-ettejt, inħobb inħares li l-konflitti. Bħala komunikazzjoni ta' bżon. Ok? Meta, anka l-imsara, nigger gru jgħidu u ġvera. li jinti juxej, ok? Li jinti taqsam, res, taqsam l-spazju ma xaħat, wan. Ok? Li jinti taqsam responsabiltajiet ma xaħat, mi faċli. Jgħinan li illa lix jgħidu it teksu tango. Għax inti e, it-tango Argentin, u għawet minn liktar zifniet li jemżon kompliċità bej individwi. Il-partners għandhom zon ikunu jafu l-movimenti ta' xulxin u movument f'persuna jinstiga movument fil-persuna l-oħra, mżon dik il kompliċità għalek it tango. U jiena nħos li l-konflitt jekk inħarsu lejħ, Li ħafna koppi ħarsu bħala b'mod kważi kważi fatalist. Għax mm -hmm. aħna jkollna ħafna yeah. xi ngħidu. Għax mm -hmm. okay. aħna dejjem niġġieldu. Okay. Sa ovvjament in-nies jiġġeneralizzaw ħafna u, u kull tant ikabru dejjem. Ovvjament daw l-istatement għax kulħadd għax kollox. Mm -hmm. you know? Imma jekk inħarsu il-kunflitt bħala il-komunikazzjoni ta' bżonn Mela, mela, xallin ġiba fuq, ħanġi peżempju, eżempju, għax kultanti konċet rridu, rridu, Mela, jek jien l-mara ti għaj, ok, ija puntuali, u għalija, u għalija il-ħin u għaforma ta' rispetto, forsi għalija il-ħin u l linja gwida. Ok, nejdu xan fit-tmienja u għija, 8 ish, no? L-irissa jikun 8-ix, 5 jikun no, insomma, lej 8 minja su, ok? Mela jina għalija l-ħin huwa għanidwek jisul l-inja gwida, pjua U għal-marra ti forma ta' rispet, mela meta jina mażammeċ l-ħin, jina jissa jikun il marra per eżempju, għal-atli, s-għatli, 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 il għatli s ta' s-għatli, ta' għatli ma' ija l-fejjur ta' truħa illa li għala l-konflitt. Għala mm -hmm. l-konflitt ta' għalija li aħna nżommu l-ħin mm -hmm. u forma ta' kif jien nurik rispet, ta' kif jien nati kas li l-ek, għax flinti u għamportanti għalik li jek mifta' minn fit mhux mux nħorġu mid-dar fit-tmienja, man kun għem fit dak il-fat u forma ta' dizrispet għalija, ok? أو الو راه او من على كونفليت mm -hmm. مالا احنا دي واحده من الافريت اللي كان نستيد انا الحفنه نس ان كان يعملوا لي من اللي حفنه مدرا بهنا الكونفليت نبزاو منه ياو نكونوا ديفنسيف خافنا اوكي اما الكونفليت في الفريتا مو شيء خلف كومونيكاسيون تاع بزون مو شيء خلف كومونيكاسيون تاع بزون احنا في خدمه الريلاسيون تاعنا اوكي okay? niproċessaw illa li xa um il-konflitt. Imma xqet nejd l jena t-ramit il-konflitt. Xqet niprofa nikkomunika miak. Fejet nħosni li mux t tindirizza. B'dak il-mod il-konflitt servi ċoħet ta' tkabbir iktar milli jikiser, ovvijament ma' nixin ejdu, un batem xiliet ta' kif nimmanġjaw il-konflitt, u ta' kif jenni komunika l-feedback għax jek jena il-feedback ikun għala salvagġa ok, u niġbet wahda seba snin ċomp u porvli. Wahda seba snin ċomp u porvli, għatma smajta di. Millim raħal di. Niġbet wahda seba snin ċomp u porvli. Fantastika, sa da in the da metafori koloriti al al hafna. kompli. a complete. Ehm, allora abda il moto ovviamente bzon li ahna nitalmu ħiliet. تكيف لما نجاو الكومبليتي ما هنا جنيد جون ولكا وقَت ان كان نفكر لمن تيسمانا كمو امبورتانت اللي احنا نبروسيس صوت فولياتانا شكي ان داي ام رايت المسيري اوكي okay, او اللومي اللي بيش يا تو فيدباك الشورشين ياي تو يا يختفول شورشين ياو كوازي كوازي يا تو تيتولي الشورشين, الشورشين كولوريتي Ovvjament, iċ-ċans huwa li jien ħanim manġvi l konflitt bl-istess okay? U għalek da, li l-konflitt mux neċessarjament u għagħa distruttiva, anzi jista' jwassanna, biex aħna nidħlu fi profondità ġdida fi relazzjoni d Għax anka, u nħalli li dak In infakkar li iż-żewċ individwi jimbidlu tu l-izminijiet. Ibi jina di fasċinani, niftakar meta konta għad Padova, kienem kollega li għamlet, mux għamlet, kienet tiħu sem ġo riċerka longitudinali fej relazzjonijiet u l anzjanità Ok? Kienet jidil li relazzjoni, eh, kienet jisu riċerka minn Angelika Moe fuq 25 sena, insomma, kienem riċerka turi differenti di jidħu xsieb, insomma niftakar din li kienet fil-kors mia għaj ed assistenta f'din il-reċerka għalt li. E, Kienu għet jamlu użu minn jisul e, il-metodologija kienet mixed, ok? Kualitativa u kvantitativa. U fost wahda mill intervisti għanzjan li l-mara u kienet għada kif ġit njieqsa, għalet li għal, skużani, li u sari hop seba verżjonijiet tal mara tiegħu differenti. U kontamil-tartiklu fuqa fil-fatjena, minnisegwil-pagġnatija, konti publikajta il-luftit issa. U din, din il-kollega, insomma, għal-tluqat liġ-ġvoldir, madonna taħnjena, seba verżjonijiet differenti tal-maratija no? U da, għal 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 fl tal-ħajja u kol anka, anka, anka e, ok, li hija kondizjoni li t wassal għad ok, e, imbidlet, ovvjement, istrujiet kif tajda, e, kibret, ovvjament kella jarf ġdijt, arfin ġdijt, e, forsi għaffarit li ma kienix taċċetta li jissa saret iktar taċċettom, forsi għaffarit li qabel kienet taċċetta u issa mux taċċetta, għaffarit li kienu id-dej li jissa dej bil-kontra, insomma, evoluzzjoni. U allura ġonu dan u importanti li jinnara xaħafna fi xol ti għaj. huwa importanti? Speċjalment għal-dawk li li għandhom it-fara, xkultant it-fahna t-fara nħobu għom, ok? Ġifrin sellem għan kalġvannu l-ġuzja, it-fall għaj Ehm, Imma kultant, killers għal relazzjoni mux killer, u ma sfida u zajt kalma mux tajba u ma sfida relazzjoni għal kopja ok u allura min kollox il kopja da tevolvi da tigber iġivri Nikola stat mintax u differenti minn Nikola stat 30 35, u ta 45 għankun differenti ok, forse għajkunem miktar xazin li għaj uħroċ forse għajkunem miktar tajjeb li uħroċ mijaf U għallura hemm bżonn li kontinwament aħna ġon nin-negozjaw jew nirrinegozjaw ċertu affarijiet li qabel konna noħduhom bħala ovvi. Li rridu nirrinegozjaw ċertu affarijiet li forsi qabel ma kienux importanti jew li kienu jgħaddu għalija u llum saru importanti. Okej? Okay? Anka fejn is-sesswalità, anka relazzjoni sesswalità, kif dak li kien jati nifosi. evoluzzjoni. Unħos li dan u għapun tal-fejn ħafna kopji l-lum di jat n-nutawa fil kazid per eżempju ta' separazzjoni li kamil darba jkonna. Li, fil-fat, darba minnom il lufti t-dżera jkonna koppi, jkonna li jidu l-kahna għara li s-separajna. ħafna bil-kontra u kol, sfortunatamenta, ġifirim, ma għara li s-separajna, morna niklu. Jina għed siġifiri, ċelebrajtu separazzjoni. Nintaw maħafna ma li literi li dej have moved apart. Jħaj jisseparaw, mu miex kontenti fil-relazzjoni, mux għax ġara xaħġa katastrofika, mux għax kienem xie manipolazzjoni, mux għax kienem xie abbus. Imma li bizmien donna gbirna il-bot minn xurxin, ma' Jista' jkun li kellu qasijiet min-naħa li aħna mandir ndirizzajniex, jista' jkun din li maħna, aħna speċi didn't renegotiate l-bżonnijiet tagħna x'għed kontent kuntent, etc. U we have moved the part. ħaġa qabel, ġon qabel, ġonna, ma rridx ninstema' li jista' qawwek kedin parti kultura postmoderna kapitalista li kważi kważi egoisti jina għandi bżon daw il-needs, jek mux jom li, jie mux ħan kun kontent. Ma nasib li dinti prevali na dan il-ħsib li għadak jifatti. Ma prevali u u għandu bżon jieġi naħseb. Mela. Interessanti ħafna di ċaġa li kontemplajt ħafna jena fil-ħajti li kif jina nevolvi u n bħal pal ġon ta' jitin, mux l-istess pal ta' erbejn. U l-marati għaj ovvijament għaddim l-istess proċessu, kull bnidem għaddim l-istess proċessu u mnalla nasef fil-fat dak u għali għamel il-ħajja sodisfaċenti li jinti dajem għet iskopri għaffarit dwarek, dwar id-dinja, dwar il-personalità tiegħek meta t-interagġi xi maċertu għaffarit fil-dinja. U għallura, għatġi punti fil-istoria tal-ġrajja tal-relazzjoni tijak fejn inti u l-mara tridu terġaw t-riskopru l-xurxin. Em, em, em il-periklu nimaġna immaġna li jiva li eh, kif tevolvu, tevolvu b li ma t-ibqawx kongruenti u jħed għall-ohra, em xie affarijiet li speċa fil-bidu ta' relazzjoni tista' tejnek biex bassar il-ġejjini tal-relazzjoni kif ikun, kif jkun li dan l-investiment li jinsan għamel issa il-qoddim hemm min ċans li jisfaxxaw l-affarijiet. Ifem, garanzija ma jista' kollok qatt u niftakarni di tal-garanzija ħadd ma jista' jtielek niftakar fl 2018 fl kont konferenza tal-European tal Federation of Sexology ġewwa l-Portugal. U niftakar kellna workshop fu u, u, u kont mort mhux Mo għax interessani partikolarment, imma titlu kien a catchy kien uncoupling. Mm. Therapy for uncoupling. Kienet uncoupling. Fordiri uncoupling. u, u fossil ħafna elaborazzjonijiet li kien hemm, insomma, kien hemm dal-element li kultant, tant, ovvijament il-kopji ħafna kopji, mux kolla, ma ħafna kopji li għan iħobbu l-xurxin, ok? Xajamlu minn kollox biex jipruvaw jisalvaw relazzjoni, jipruvaw jamlu relazzjoni taħdem u ġvera, ecc. Imma, em realtajiet, em istanti, fejn il-kopji t-terrealizzaw kolli kibru l-bot minn xurxin u bħal waslu ħadmu fuq relazzjoni taħħom imma donnom ma waslu xfej iċtiju aġġustaw l-aspettazzjoni taħħom imma xorta donnom mar nesċilom ikunu kontenti u forsi l-kopja tritt taħseb jekk il-way forward iċa iċan kapling okay? li propju in a graceful way ma fl flimkien Ok, b'mod matur, anka bimħabba. Jek Jekk jina nħobbok, jina rridek tkun kontent. Mela anka jekk jia jibsa li ma teqpax miħaj, imma jekk inti miħaj minti x-kontent, rridek ta bil-fors miħaj. Wallura jina l-est li minnke kja li uġieħ kbir għalija, jina l-est li nifacilita li kittri biex tħallini. Li fisser li ċenu maġerament il-differenzi fundamentali li ju waslu biex tajt, anka bħala terapist tajt, li mursi ġeneralment Ara, daw il-kopji to be fair, biex jinkunet l kollox, ġivi daw jina jekti hu f'dan il xol to be daw il kazit tkun uftit il-kopji li ġu għandek għallan kaplink għallan ok ġuri u maftit. Pero ġilissi kollu nifsek tajt daw ħjar nibdan ħejju mal daw Ikollok, ikollok nies, ikollok kopjeta li għara, il-realta javasta ħafna għalfejn nies jaslu f'dal punt, jista' jkun anka ġon ma' li jkun hemm riżentiment. Il-kelma resentment hija emozzjoni li hija taħlita ta' rabja u imrar. Hija l-imrar dik li aħna emozzjoni pervażiva, ċo għed deep rooted emotion. Miex irrabja li zomnijem, jgħal-imrar. Li jimmux biss irrabja għalik manti ċertu għada palik. Jivri, tant, per eżempju, jiena, ma nafx vinta tant il-ninejd biex ma nafx ma Tant il lek biex imorru għall-għajnuna, tant il lek biex tirranġaħ, tant il lek biex ix-xogħol ma, -ma tagħmilx dawk is kollha, tant il lek biex il-ġiri -il ma ttieħx l-importanza kollha, tant il-ninejlek li xbajt. U issa wasalt f'punt fejn tant għandi emozzjonijiet li qed insibha diffiċli biex nikkopja maħħom, magħhom, ma jfissirx ma li kull min għandu resentiment wassal għall-kamp għal-uncoupling, imma ġeneralment il-rezentiment hija emozjoni pervaziva, dik li għana seħu pervazivi, jiktar li ġeneralment tiqpa ħafna iktar, li tista' t twassal li l-persona qatma tiġimija mija fil-mija, ek fil-paċi maħan, ek maħan nifissa fej jitħol fej jitħol l-armonija, fej jitħol l-relazzjoni, insomma. Imma mux biss, iġi veri ġili kollok speċi relazzjonijiet li, għal bxie moti għawijħor ma jkunux sodisfatti fi relazzjoni. ħadmu fuq l-elementi li kienu għet id u għom U forsi jaslu f'punt fej jirrealizzaw li jew ma wassal imkien jew u jirrealizzaw li forsi fuq livell ta' kontentizza ikun aħjar jekk day part ways. Issa nerġanejt, John, dawn u ma Realtajt komplessi li da' diskors ti għaj, forsi jistaj jinstema, jina u nejdu mi għaj n-nifsi nejt kemet il sempliċi Meta' jinnnaf kemmi realtajt komplessa, kultant nitħlu fħafqa. I f-malaw, il-nis li kollok u d diemek jgħamlu ħafna għan għaliżi u koll, mela jgħak jina nħopp il-persuna. Jgħimman kux li s-tina minn kollox biex kif n il bżonnijiet li għanda il-persuna ma mat għandek il, il kontraargument li l-imħabba miex li, li taċċetta l-dak li kun anka kifinu. Mm -hmm. Dawnu ma suġġetti ġon rritinejt li kultantu ma kumplessi ħafna u ġeneralment naslu għal dik il-konklużjoni bċertu livell ta' maturità, bċertu elementi element ta' analizi wara, anka ħafna ħafna xor relazzjonali u Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħ huma enu l-klienti tagħhom sabiex jitilgħu fil-quċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti qed tfittex outreach links, VBN Builds, konsulenzi u kwalunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO mela kellem l-Apex Media. We are GSE Technologies, organizer of the Green Vision Summit and Expo, and creator of the Eco Community. We've set out to educate, advocate, and foster shared values for the sustenance of all. GSE Technologies is your partner in creating a sustainable and thriving world. Perón acepta lli etirne share dektar tiki colla ch'el to fundamentali li isu iaktet fahom fesse tal dal process bichinte saha relazzione tiak. naħseb li tal-inqas ħatati dik relazzjoni ħafna iktar ċans li t tifjorixxi. Naħseb meta t-kellim fuq l-importanza tal-komunikazzjoni emotiva u l-empatija, naħseb ukoll din l-idea ta' isma. Inti kultant qed tirreġixxi b'ċertu lejn lejn il-partner tiegħek għax inti ferut, inti għandek problema ta' self-esteem u l-problema ta' self-esteem ġeja minn xie, xie tip ta', ta ferida. Ta. Għetnuħu ta ħafna għost li semmejt il-Jung il il e, u The Shadow. E, Jiena il il-ġurnata s-sirt tal-fema li jenti il-problemi il fil-personalità tijak. Ma naħsibx li t-istat indirizzom minnajr ma tiltaqa' iltaqa ma del tijak jena naħseb li għaxa ħaġa li anka edukazzjoni fit tfal rridu namlu. Juri li tfal jaċċettaw li l-om infuson dwar l-elementi naqqa oskuri dwar anka emozjoni li għana nibżaw minnom lejra per eżempju. kema unis fosna li jaħdmu fuq lejra? Lejra xini id-definizjoni taħħa? l-bizza li titlef xaħġa. اوكي انت تاير من التبزه اللي هتتلف حاجه كما ونسيت بس ما يتاك الديفينيشن ما في من الاخر من الله اللي زي ديك يا لينا اتنبزا بريزامبيو شهات لي وخيار مني شهات لي واترت عليا ام إيه بتم لي رفيت تدخل الريلاسيون واستريما وكل مور بجلسي لا كونديسيون تاع تصحه منتال ديك اللي كنوا سيندروم اوكي ما ديك يا كويسيون يوهر ديك يا بسيكوباثولوجيا Imma Il-shadow, il-shadow Il-shadow, ekwa Il-shadow, John, jina inħos li Parti mis xol an nan kafe relazzjonijiet U għajin li jina braċja Dak li jien U dak li jina Jinkludi affarit li jien dejja Nittkellem fuq. Bħal ma il-Malti kull minjon li jabtu Għandu xiexom kull minn jol li għabtu għandu xiexom. U kull ħat għandu dan il-famus id-divri xedo. Issa għaw min jispiritualizza, ok, għallin ikkajter għan dawk daw kinnis, li kultant aħna fil-dinja spirituali Katolika issa mux xitan. Ok, imma kultant il-xitan mu wix u għol. U għanna xijaten interni li ma jħallu nix nejxu fċertu livell ta' tranquillalli li jgħetnejtu għal iktar minn n-noqot eja nara fl-origini taħħum, eja nabbraċħum, eja nintegrum f'dak li jien anka li nallem li tfal jitkelmu fuq il-vulnerabilita taħħum. Il-ġenituri din jismawna, meta jizbaljaw mawlidom, jiskużaw ruħom. Jew għaxin l papa nistenna li kullħat jiskuża ruħu miħaj. Nistawnu għadu naqraħra fuq din l-ideja li tiltaqa mad d-deltijak, għax ija pittost u il-proċess huwa pjuttost kumpless għax inti ma li fl-ħar mill-ħar tiġi kun smaqat minn dak id-del biex ta' ma tiġ orret ma għandi per l-għen għabdu l Tajt eħe, ma għandi l-għera, tajt ma dak u għajjen u ti għafem. Biex ta' xinkella biex ta' mux tajt dak u minnaw, speċa minnem xirret isir la darba la darba l-tajt miaw. Jiena fil-femma tijaj, jiena kif naqni proċessa jien u forsi nistaw neħdu spunt minnem, manax. Jiena kif naħdem biex biex niltaqa mal maddelti maddel li meta meta namel xaħġa li jiena ġan nħosni ħazina, xnaf li l-azzjoni kienet ħazina, naf l-azzjoni kienet ħazina, jew ma konċ fer ma per eżempju. Jo, f'dak il-punt, ġili li kunem ħin nji u unajt, ok, dik taf li għamilt għazin, palissa ġej qed għet tġi immanipulat mid-deltijak, kun konxu taħħa u jgħaf għamela. Sewa, u li ġri huwa li sirt konċu minnu li anka l-vista tijaj. Tmur minn E, vista wiesa ħafna meta, meta nkun in controlled by the shadow għal vista ver, vera f'da uħda definizjoni. De, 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 de Dejt ninduna per eżempju li għas nkunet nara il-witch tal-persuna fil-verita nkunet nara kunċet f'da uħda un bax xin nistembaħ ninduna li, li kunt kważi under spell kif nġifti għaj, f'daq u għahda t l-wiet, għetnajt l-edda l-bnidem, dak l-bnidem li meta kont fil-vant tal-iskola għamil li dik il-ħagġa, dan u għaxħatiħor, għalfejt kelmu għek. Un bat nistan irġan ibdan interagġi xie mill-personalita iktar neutrali. Meta ma jkolli dak il-ċans, kull jum, kull fil-ħodu namela għandi dokument jismu Meeting My Shadow. Sewa, kull fil-ħodu, nistembaħ l ħaġa li namel il-ħolm tijaj, namel na l-analiz tal-ħolm, u ħafna drabi jissa sibt li il-shadow tijaj jiġi jkellimni fil-ħolm, jiġi jkellimni, jiġi jkun jem, manifestat, dej a different kind of, uh, different forms, uh, but once I, once I became conscious of it, et ninduna li fil-ħolm fil tijaj tikolli di, din din ir relazzjoni mal ma, ma l, ma l tiegħi. Tie, li jiena pittos bidem diligente, responsabli, etc. etc. Ma jkunem jisul parti li jifakar nisma jena nezisti ta' u għod jien nezisti ta' jena u Un Umbat, impoġi bil-eħda, il-ħolma, umbat naqbat jgħab insip episodju, fej fej għamil ċaħġa li jena naf li ma kelli xnamil. So, u niktiba. Umbat nibda. Unuża bħala nukleju, najtorajt, mela l ija riżultat ta' xaħġa oħra, miex rizultatta ta' dak il-bniedem, dak bniedem zgur ma' kienx ma', ma ta' xiex Umbat nibda immur l-ura unajt, għaret, ma' dikinet l-azzjoni, l-azzjoni kif ġalt niħosni, Qabel ma' milta, għasajtek meddet, li għotijak bada jħossu meddet, bada jħoss li dal-bniedem li daħal fil-kamra, kien xina għaktar kull minnek, u kien ħajħodlok l-status, u għalek parlajt fil-vojt, sewa, so, all right, mela minn fejġeja, dajt, minn fejġeja. E eh, naħseb, minn fatli meta koncert, ti kont naqra bulid. Meta kont tiftakar, meta kont fil-grade 3, u kienu daru għalik, dok it fal na. Eh, eh. Naħseb I relive dak, dak, dak l-episodju, għax kun l-episodju li jenek kun nirrepressajtu, sewa. Unnerġan eħxu, unnerġan eħxu maddin id-darba bħafn iktar klemenza mia n-nefsi, għaxek jina kelli 7. U daruni, naf, 5 t-tfall li kienu fil grade 6, jina xil-maddu nax stajtna għamel da għizmin. Pero, I, I always lived with the shame of having endured uh, the, being beaten up, so if anytime someone feels remotely threatening, my response is immediate. Aggression, a yacht blah, blah, blah. it, might because I was ashamed of be, have been bullied as a kid. So much for fucking not opening up, but anyway, and uh, also not wanting it to ever fucking happen again. But, but. il, il, il verità id -da, li dak ma jkunx għajeddidni, jien Jiena i-perċa jien nidħol f'din il personalità ta' jien nidħol f'din il-sens ta' t u nirreagġi xib mod li huwa interament irrazzjonali. U wiktar ma bdejt namlu dan il-proċess, eh, inqas bdejt namlu l-affariet li huma li jien ma joġbunix, speċna. No? Eh, Ej, jiena, <clears throat> John, dan, dan il-proċess il, il ta' awareness ta' fejtħol il-shadow nishti ek waħda mill mil, mil-xewqat anka katija li jisu yiso... il-ġenituri Janka jienu jgħinu għan li tfal jgħi aware ta' dawn ta' dawn is sentiment Mela aħna edna kemmu importanti li aħna daw l-emozjonijiet u ġvera ta' tfal, ecc. Imma nka daw il-kunċetti, jina fil-femati għandu bżon nikunu parti mill-edukazzjoni ta' għana u kol, bħal manda tkun edukazzjoni anka l-mewt. Iġiviri, iġiviri, jina nħos li it-tweli l-mewt għabel fej kienu jisiru. Kienu jisiru d-dar. Fid-darun. Illum, it-tweli l-mewt قد يوم اثنين اللي هما داي اللوم فتيت نيس يموتوا الدار وش فيرا وفتيت نيس يتولدوا الدار وكل يو you know? نو و اللورا الكونشيت تا موت اللي هما يسيها لا دي التيميت انكا شادو عشان توقف يعني في الفاميلي مي شادو انتي جيفيري جيفيري انا نحسب لي متى احنا ندوكاو فوق الموت għapparti li nistaw naqsu għafna ta' marbuta ma' l-mewt, meta' inti ħankun goffa unek, ġifiri fil-klimu forsi idealistiku, meta' l-mewt jissir li gbar ħabiba tiegħi għaj, jinn nistanejx il-ħajja verament tu diful. Ok, għax jinn dibħal meta' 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 it-tira misu. Jek id u fuq il-palat kuna da' kifħat espresso, it-tira misu l-ħlewati għu għat iktar U għallura jekk aħna daw il-kunċetti li din semmu, aħna forsi għannis li għadin nismaw il-kalma xadow, i din biex aħna ma komplikawx il-diskors, iġvi, u ma lina verament jena n-taċ mal-fragilitati għaj, mal-vulnerabilitati għaj, minna jirman t-identifika bħala persuna. Għax dak u għahel t-self-estimu kol. li jena t-nara li l-nifsi għal dak li jien. Bil-preġi tijaw u bil-vulnerabilitati او okay. اما انكلوز دا الكونشات جون. ينان خوس لي واحدة من الافاريد باش انكا بخلاو مان انسيروكتر انتا امزون نكتار. اللي انكا نتكلمو فوق دا الكونشات الموت. شيني الموت؟ شتفسير دول الموت؟ شتفسير عند هيا. ملايا كهنا هنا نتويلدو اه U titwila t-tibki, u ġvera jajdu, titwila t-tibki, u t tibda, kollok l-ezamiet, titħol l f-xol, kollok relazzjoni, kollok it-tfall, tala, t tmenin sena, jew inqasem min ma kienx ġivri x-xurti għat li wasal semmek, u miet. Mela, xinu għal tal-ħajja? Illa liġ dal-ħesir. Dawn huma domandi fundamentali li anka ħna li tfal irdu noħol u konverzazzjonijiet magħhom ħafna jibżaw. Dawn huma konverzazzjonijiet, ovvjament qed nitkellem edukazzjoni age appropriate. mhux <much> ħammur ma' tfal terba si ħamil niftaħ dialogu f'ġejn modell, mhux <much much> vera. Imma dawn huma suġġetti li tramite l-apertura tagħhom nista' wasal l lin-nies nemmen jiena, okej, okay, ħafna jiena biex jgħixu ħajja anka ħjar japprezzaw iżjed il-ħajja li l-ħajja mhijiex għal dejjem. Okay, anka forsi jikkontrollaw ċertu emozzjonijiet bħal rejba, per eżempju. Ok, e, mhux ħadd ikkontrollaħħa imma e, jien nemmen jekk inti għandek perspettiva li l-ħajja mhijiex għal dejjem u li ġejt edukat minn żgħir biex tapprezza dan, dan il-fatt. Forsi, forsi kollok ħiliet iktar biex tikkontrolla din l-emozzjoni tar-reba. Ok, li jedha f'kulħadd dawn huma emozzjonijiet jiena dejjem li kull ma għandu inklinazzjoni għal tliet affarijiet. Għal poter, għal flus u għas U kulħadd għandu inklinazzjoni differenti għalihom, imma ħadd ma jista' jgħid jiena kif tgħidha, verġni u martri u daw li tlieta lebda minnhom ma nħoss inklinazzjoni għalihom, okej, kulħadd għandu to some extent inklinazzjoni għalihom. U iktar kemm ngħidu għal it-tfal. Is there a healthy inclination? To maħħom biex kollok li kollok aċċess għal poter per eżempju? Dejjem b'mod mhux distruttiv, per eżempju, jennaf, per eżempju l-edukazzjoni, per eżempju dan huwa suġġett veret naqbes ma' ħaġa l-oħra. Ma ma jimportax. Skużani, forsi għanka jiena x hemm ħafna affarijiet li qed jidħlu l-interess u allura speċi Manka per edukazzjoni fuq il-flus. Jifri ħafna nies fil-popolazzjoni tagħna kif in huma jew xħax, jew if tomorrow never comes. Itna li huma huma approaches li jistgħu ma jiffaċilitawx il-kontentizza, x'aħna u jekk qed Mela, mela rrit edukazzjoni fuq il-flus, li l-flus huma importanti, ok, li vidda d-diskors tal-flus mhux importanti huma konverzazzjoni li ma tantx jagħmlu ġid. Il-flus huma imma huma metz, U ma metz, li f'il-flus ed biex jajnuni neħi ħajja tajba, u rritneduk anka l tfal kif iħarsu lej il-flus, ok kif jikkontrollaw anka r-rejba taħħum lej il-flus, li l-flus mumiċ kollox, kif timman l flus anka forsi kif timvesti l-flus, xatma mallimna, limna Xat mallimna, -mallimna. l-limna, jena, xatma l-limna, jjalmuk id-ġemma, jekk jalmuk, jekk jalmuk. Mm -hmm. Jekk jgħal, imma, imma semmek tasal. Iċertu edukazzjoni ta' ġon li nemmen, jindax nemmen jena, nemmen li jek tkun in place, jek tkun in place, tistanka ta’ biex in nies ġala darba jikbru, jiexu ħajja ħjar maħħu u ma madwar għax kif jgħajt il-Malti, il-Malti għandu għaw dan il-Malti għall-estrem ta' xaħat ikun xħiħ. Aħjar raġel ħallil mill-li għammil. Nelli għumu maħzijena, taf il mullej ġifiri. Imma, imma, you know, ġifiri, both extremes are bad. il Allura l-edukazzjoni taħħa tista t biex il-bniden dajem jarra fik tal-lilu n u biex dajem jasal għal-dallim ta' bilanċ. Bħalma jiejdu l-latini il-virtu fit-triq tal virtu stat-medja, nsejt kif jadda. M-jaħda li, għore, n-sejt miħi, imma n-somma, il-virtu fitriq ta' n-nofs. Il-virtu fi ta' n-nofs, ekku. Iġi dan, dan, jgħad dinamika kolla, n-somma, ti'fimgħav? Għad, lew għalat, ma, Virtus stands in the middle, u għala Virtus in the media stat. Ekku, għawij. Xiex mud media set, tal-liħur, g

Ara, doming je kne kosta, da Ecco, ecco. Ara, Iena, Iena John. Grazzi, grazie. Allora il Ara, John, jiena, jien domanda li diffiċ ir respondi għan kun um, onest, mi għak mux umli, Għax, safti d ilu. għan il-knisja kienet tokku paħafna mis-sinifikat tal-ħajja. Ta' li xġejna u għek, ta' għila li morru għara u li skop għal xiexie, insomma. Issa, illu em, -em realtà ovvjament, ta' għapparti ħafna nis li ma jemnu, ximma ħafna nis li għal jom dan huwa sort of bullshit. Ok? u għallura xinħos jena, e, mela qabel konna noħdu for granted, Li l-knisja ħa okkupa, mux l-knisja, insomma, skont inti insomma, skont malta, ħana malta, twemmin, ġivri u li li kien għawi, vera. بالأبل كينا تخط كينا ال الكنيسيا في الكاستانا ومالتا إن زوما اللي كنا تكبة داو الدومند اهمورتنتي ت تشجينا نام اوك تا العلية شدناونك إلخ الساينة الدومنداتي أك توجيبا ت تو... ت توجيبا تو... ما ندش إما يين عشناه في انا هي هنتخدد فوقه <applause> يناللوم مدفرين قلاس Inħos li jnija ta' fil-dinja biex niprofa dawk li n nis li nil maħħom. Ok? Forsi man fiex kellom il-ħajja taħħom imma forsi, forsi nejna u biex jiena minnajr ma man għamel il il l-ħatti jħor, ħajja kontenta. Ok? Issa. Ovvijament nistaw niqpaw sejrin kif. Ma dak il-parametri tal-loba kif qed narhom. Iktar isu ma tavvanza per eżempju kellek kellek nies li pruvaw jartikolaw il-midja tal-bniedem. Kellek il-mażlow li għajlek isma' inti t hemm din il-ġerarkija u tibda titla' dik il-ġerarkija bil-mod sa kif sa' self-actualization. Kellek il-Jung, Jung jgħidlek li għandek Self-individuation. Uh, inti um, ti korrabbora, inti għadekxu għahda minn daw teoriji li tħoss li huma aktar rip, jow Yo, jirrazzonaw għaktar minnek. Jiena, yeah, no, yeah, jiena no, għara. yes, yes. jiena, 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 li. il jiena, Is-sipposta fi s-sistemi. Voldiri, iċ-ċiriki soċiali jahna n-operaw fija, jina dajem iħħoppin zid fuqa. Il-problemi kolla li għanna fil-ħajja, mux kollu ma' sistemiċi, mux kollu ma' relatati ma' relazzjonijiet, jinaf, ommok li tħosssa li preferiet il-huk. Missierek li, għatma ma fahrek u għullu ma għandek problema ta' self-esteem relazzjoni passata li għirfit lak għalbek u għadek ma fiqċ minna xuk li minnkeja li t li t-tiprofa t-ħobbu u t-ġavolax u matħos li reċeprokalura nista nipa semmi kollega fuq ix xol li jtiprova jila il-tafu u biex jihu promozzjoni għad-deskrapanza eh, ta' bħali. Per eżempju, you no? Know? Il-problemi kolla li għanna fil-ħajja, jew ħafna minnom su għallin nkun politika li korrekt. ħafna minn problemi li għanna fil-ħajja, mux kollu ma sistemiċi, mux kollu ma relatati ma xie relazzjoni, ma t-tnejt relazzjoni, mux t relazzjoni romantiċi jinvolvi ħbiberi. Ma bnedmin oħrajn. Ma bnedmin oħrajn. Sawa. Li kważi kważi jina nħoss li allura il itza, tin tinstab ħafna x'tip ta' rapport jina għandi mi għajn u x'tip ta' rapport għandi mal madwar Kważi kważi <mimic> jina nejt li jekk inti you have a bad relationship, għandek relazzjona ħazina, jew mi <mimic> għak u ma' tal-madwar, kważi jaformjula. formula kważi kważi kif e, automatika għal nuqqas ta' kuntentizza. Allura jiena l al did domanda komplessa li jiena żgur e, li m'iniex ħan iżattat e, e, b b'mod daqsek fast e, kważi kważi sempliċi, okej okay? għal mm -hmm. kulħadd jista' jkun tfisser differenti. Bis jiena lija huma il-kelma e, relazzjonijiet miegħ nifsi e, u tal madwar li hija kruċjali importantissima għal kontentizza tagħna fil-fatt jiena din hija d-dispeċir kbir li għandi u l-bira ħamilt post fuq għajjena li donnom illum in-nies they don't have di l-ironija John. In-nies they don't have time for relationships. In-nies qas għandhom ċans għal relazjoniet Jiena t-nintaqqa miżjat nies li jien m'għandix ċans عنديش شانس وس وس بزي و كل تان كيف جايين يعني عشان يقول لك الحياة سير اكتر بزي و كل علينا و كل هبيب عشان احنا نسمو بس الرلسين رومانتيكا بس مش كل خط و عم سيا خان يكون جو الرلسين الرومانتكا من بازلا يازل لي بازة بوش فيرا أم Imma ma jfessix li xaħat li għazel dik l-istat ta' ħajja mux imsejjaħ relazzjonijiet Anzi, għahna nafu li jisu building relationships u li tħossok konness, li tħossok konness, hija ingredient importanti għal ħajja, okay? u kważi kważi dak huwa l-oppost ta' loneliness. L-oppost ta' loneliness mux tkun man-nies, u li tħossok konness naħseb li iktar ma ikoll minn dat ta' konverzazzjonijiet. Um, iktar iznijiet et il-li fundamentalment il-bniedem ix xewqa tijaw ija li ikollu irbit autentiku u li jisu jaddi il-perkors tal-ħajja jitnezza kemm jistajkun minn affarijiet li juma li jimpedixxu da tibta ta' tibta' integrazzjoni dejjem iktar safja, sama jkollu integrazzjoni miaw il-nifsu, relazzjoni tajba ħafna miaw il-nifsu, u relazzjoni safja ma' l-familja tijaw, u ma' l-bibu s-soċieta, u bat forsi anka ma' l-ħajja publika, għal-kem naħseb li kollok l-erba skaluni u ma' ijad bieċa għad li ħafna, pero fil fon ta' kollox naħseb il-bniedem huwa uh, l-iktar sodisfat meta jirnexxielu iħob u jinħab b'mod safi. U madi ma l-esperiment tal-ħabsin ta li, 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 li Samadux esperiment, ma s-sar il-mod kif s kif s l ġewwa Norveġa tal-ħabs tal-Bastoj, ma nafx tiċ-familjarimija, kelmu ta' tas-spisna s-bdil-raba għu għu podcast li għu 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 meta għu għu ma għu li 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 għu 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 umbat b'ximot tibni -tib konness, anka jek tkun konnessjoni temporanja u l-biki u l-ġieħ u l-emozjonijiet u dak il-ħin isu tinħolo maġija. U madonna, issa li nirrefletti issa snin wara, najt, madonna, dak li għandu bżond dal bniedem xaħat, daffa kien għatma kellu għatta taħobbu, menn. Jina niftakar kelli esperienza ġuħan il-ħabs. Jina għamilt su sentej, xe sentej naħdem il-ħabs Malta. Kelli esperienza fejn xin kont, insomma, e, naħdem mill-ħabs. Mil e, post li għallimni immens, kemm minn perspettiva personali u professjonali. Niftakar kelli li xaħat konnet e-closure Ok, miħaw, fejtħol kondetna la insomma terapija. U għetlu, għetlu x speċi minn għandi bħala t-tifkira. Ok? Speċi nuzza ħafna s-simboli, ċekra jisu. Il-moħt, nemmen li l-moħt għana jgħadem ħafna bis simboli mux vera. Għanna ħafna simboli ħafna fil-ħajat għana, għonek jgħadatijak jisu, mux vera l tiegħek, is salib ċurkat, kolla jifissru ċaħħġu U Għetlu, ċtiċti għak jisu min għandi? Għalli, jinn, ċtiċti għal-njika. Għin għal U tfiċkilt, għax, kam jisu għahna fil

etlu inħoss, nammet inħoss naqra skantat ek kif tlapni speċi ta' U da' għalli għalli għax jena fħajti għas ma naqni xaħat. Sejn kon naqqa dal-persuna, ma imma imma xokjani, ħafna xokjani. U dakil hinnek fil-kusċenza tiegħi xassajt li għandi nikser nikser il-regoli il, il etiċi deontologo deontolo dik de il-kalma sum deontologo ċiġi <muchin> tana u għaj għifħim eħag Funnily enough, għanaf ok dal-persuna -min u minnu forse jisma l-podcast l-lum barra dal-laħħar rani il-belt valletta ok e fizmin l-kofi kiftakar e insomma ġibidni wahdi għax kont ma' n-nis, għallura u għahna jekna nara fil-xaħat etikament nħallu l-persona li jħorja feċena għana, mux ħana mrufuqna, tejlu ħafna mera, imma dan u għamera li salfa gwardja għal-professjoni d U għalli, n-somma, jettlu, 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 kem jettlu, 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 kontent u għalli, jettlu, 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 ma U vera, kan kan samija, ek vera, timlini, ek, ek, bħafna, bħafna ferħ, ma mux bis ferħ, għax ferħ huwa kultant u ħafna, dak xħassajtijen, li mux sek importanti daqs xħass il-persuna. U il persuna dik it-tannija, ta' xaħat li kellu fiduċja, ovviment, taħna fit terapija rabbu naqra, uġ vera. Mux ek. Speċi fiduċja ħasset jivi għara naqra. Għara naqra kamen barra jemnis, għalek jien dajem uħob e jankunu qalbna tajba, mannis li ħna nil-taqaw maħħu. Ma tafx. Jivina xini kolli, kunem ħafna nis, l-lum il-Facebook xolo jisu dill-ideja li għaxin għandi il-profil nistanik kommentan komment anka jek minni xin format u format, ok, l-opin, kullħat għandu opinjoni l-lum il-ġurnata, ok, ma kemmen nisem barra li anka għax ġejjin minn problemi sistemi ċi jtnerġa moralija, ġon. Nerġa moralija, jina nirrealizza u kol minn l-esperienzja tijaj il-ħabs. Mettajt sistemi ċi jtnajdu s-problemi relazzjonali. Ekwa, relatata ma s-sistema xe forsi jgħak ma ta' ma t speċjali, ma s-sistemi u ma propju dawni ċriki ta' għana. Fejnej xuħna, mela aħna għanna s-sistema tal-familja, ma mmiġ bi sistema tal-familja mill-ħbib tiegħi li huma sistemi Oħra. okej, ftemna. għawek għandi ħabib ti ġimija, ħabib birti. Dik la Dik ekku, ekku, dik sistema u kol. Hemm ħafna sistemi, sottosistemi, whatever. Li aħna noperaw fihom, mm -hmm. ok, aħna nejxu fihom, huma importanti għal kontentizza tagħna u għalhekk ġejja jaya, ġejja lija Kif ċertu girfiet fil-qalb li huma ġejjin minn daw is-sistemi jistgħu jaffetwaw il-persuna anka fuq livell ta' kriminalità. Imniċ xan idħol f'dak il suġġett l għu marżak suġġetti jħor vast. Maħafna ħafna midrabi, em dan il-longing ta' appartenenza, em dan il-longing anka fuq physical touch. Vir l-lum ġon fej il physical touch, ux vera, l-lum neħxu kultura fej kważi kważi, we pathologize touch. Għabba l s-sessuali, insomma, fil minja, ux vera, kienem dawk il-kazi ta' Boston, fil- il-Knisja Kattoliku b'dew ħafna movement mbagħad beda l-arfin fejn l-abbuż sesswali, kważi kważi llum kultant tibża Meta aħna nafu li taċċi so terapeutik meta ssir sewwa ġvera. Janka l-klieb minn għandu l-klieb jafli li ma li tiftaħ il-bib jiġi u jintafalek l fuq biex tmisslu taċċi hija so terapi it can be so terapeutic, you know? U allura lekk qed jiena. U għalhekk ħanallaċċja kollox mal-kuntentizza, et li ħafna mill kontentizza taħna si pilleru taħħa fis sistemi li aħna n-operaw fi juma. l konklużjoni jina l-konkluzjoni ta' dan kollu huwa u għaleg dini u għadispjaċir l-lum il-ġurnata ħafna nismuċi di kollum ċans għal-ħbiberi, etc. Li kważi kważi jina nejt, u din nejda dimiex ricerka jgħal esperienza klinika tijaj u personali tijaj. Għal-għax distinzjoni ħafna mill- jekk jina rrit kontent, jina rrit ninvesti fiha nnifsi u fil-konnessjonijiet tiegħi ma ta' madwari. Inkella nemmen jiena l-kuntentizza ħad tkun diffiċli biex nakkwista. Nasbu mbagħad li jiġri waħda insomma waħda bil-mod li timmitiga dik in kontent ta' kuntentizza li ġejja miċ-ċiriki hija li tfittex għansajħulu il-ferħ li huwa aktar efemeru li huwa il-ferħ li s-sibu jow per eżempju jinaf ton xeba flus fuq karotza per eżempju jow taqbat vizzi li tuk gratifikazzjoni frekwenti imma li fl-ħar mill -mela ħar tiġi u tmur e, jow kella li kont issa li refletti fuq l-esperienza l-ħabs u għalli t-reġetta il-kunċet id-nifsu ta' li jena għandi dibżon ta' li nkun f'konnessjoni autentika ma' nis, tajt tajt il jena dibżon il-ħat, jena ma' n l ħat Meta fil-verita A defense mechanism, għax tant kull meta fit li inti tibni dik il-konnessjoni ma' xaħat, ġejt il ġejt imzebla, ġejt imweġġa li issa ta' soċja kull xorta ta' xew għall-affezzjoni madjuvija li jumbat twassal għal din l-agonija profonda. Allora ti ribella kontrija u sir il-kontra ta' soċjali li, li huwa -an anti-social behavior fil-fatla. Ekku, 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 u anka li aħna ninnegaw ċertu kunċetti il l-bżon ti il l-bżon ti li nħosni maħbub, ġivraw dill l l-lum fil-fat, aħna xnafu, li kultant għalek x xolet ikollu ħafna enfasi l-lum il-ġurnata, ok? Għax xinu laqwa l-opju l-lum il-ġurnata? Il-xolet, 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 il Laqwa il-xolet, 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 jgħan pressjoni ti għaj u forse xħidar kan ir-reċarkawa għalta. Jiena ma madin jgħal esperienza personali ti għaj, li xhafna inquiries għal-lajnuna jizdijedu għara Ok? Jiena jissa l-ni naħdem Malta, l naħdem għalta naħseb kważi 10 snin, jiena nir-realizza mi kliniku ti li r-rikjesta għall lajnuna jiżdied konsidera lejn i shutdowns, għet n-tkelmu xar festif, għifiri, san minit jekka lajrit, u Santa Maria li għadu kif għaddu ġvera. Emmek nara, issa jiena nejt l-idejati għaj, l-idejati għaj, u għal xol u għal opju, u ma l-imbaxi naqra għand diġimatej shutdown, emmek jibdew speċi ħirġin ċertu elementi forse negativi, kem relazzjonali, kem personali, għax il-lum nejxu ġu il soċieta u jisu din ħafna fuq aħna u ġvera u glorify busy. Mm, no boda għal-kultura. Il-lum kważi kważi ejdu li tintaqawx ma xaħat li ejdu l-kom kif inti bħal-issar ħat ma l ħat ħat ma jgħid Kull l għal-għallati għaj. Kull ħat tek le! U ja, kera, ja, ja kera li niglorifika u dik il Dak li għamilna il-valur ta' li l ħinkollu kollu għandix bħala l-għola valur fis soċjetà Xajja xaħġa li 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 ma eh, niprova fil-kuntest fil tax xol ti għaj mi li nipromovi, fil-fat għandi pittost regoli li rigidi, fejn itlu per eżempju ma' ħna xoll s-sitta, un bat jenet mur mal ma' l-familja. naħdmu s-sib t verament raġuni valida għal-fej ħna naħdmu s-sib. Littin l-għala, l lala jiena u alkoholik, nħobbu xoll. Pero li jiġri u kol, minn li vera nħobbu xol, li kunem u kol dal-element, kważi subkonxu li nibda nirrepressa problemi oħrajn. Għax hija kif hija wkoll kif in-nisem barra. Din jarawna it-sem of autoperċezzjoni u anke kif naħseb li nisa nies qegħdin jipperċepixxuni. il l-fatt li in nies jaraw il-Nikolas Briffa mħabbat, ġieli anke knis nies. Ġifieri l nies fuq il-paġna, messaġġi twal, forsi jaqsmu esperjenza personali, isma' naf li inti Isu kważi jibdew lek dik, kważi kważi hija xi ħaġa tajba, kważi normali. Jien nuħu għalija meta jgħidu li hekk. Meta fejta taħseb li jiena biżi? Natik dik l-impressjoni hekk li għandi ħafna x'namel. Għaliex ma se nirrespondi l-mobile qatt. Imma dik parti, imma dik hija parti, jiena għandi jiena ddixxiplinat ħafna bil-mobile. Sewwa, jiena għandi ħinijiet fejn il-għara kif ġibni li t-nawet nispiega l U drajna ġo għabel man kompli jena jena bdejt tal axħar tu bifers garrajt fit zejra Grazzi tal-jiet qabel għabel man kompli nishtiq nfakkar li għaw numru ta' zjedni li jtuna da' biex dan il-podcast nkomplu namlu, nkomplu nkabru, nkomplu nivvintaw, insomma xnistaw, namlu xnistaw, niprofdu l-kom f-termini ta' kontenut li għalla fieħ it tkomplu sibu valur, dawn l-azzjendi li jena nirrakomanda jentum tamlu użum il-prodotti u servizzi tagħhom. ma il-Hungry Hippie, il-Virja Capricci Abram, il-Browns, il-Maple, il-GSE Technologies, ESS Electra, il-E-Cabs, il-Kutriko, il-Garmin, 996645, u il derek Olympus Music, tal-mossa kifu kol afx Media li nir tal-SEO, ta' xol tal-SEO li jati Um, li huwa impeccabli. Għal ja, daqstant jek intom edin fxi industria fejem ħafna kompetizjoni għal uċċa tal ta, google il-Google, eh, ah, yeah, l-Afex, um, it's like steroids for SEO. But it's legal, it's legal and amazing at the same time. Can't beat it. Narakom għedna naħara. patreon.com forward Imma jina fil-ħajati għaj li bej s-sib flasġija u l-ħat flasġija propju net fil wifi u triġin somma. L-għunet kem zidit li il-komunikazzjoni ehm. il-kwalità tal ta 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 relazzjoni biex ħagġa li notajt fija li mal-li nkun il-mobile, il-wifi, skużani jgħu għaw it-triġi, whatever. Ta' badni ansjeta. Għax, ovvijament, jinnaf, kun messaċ WhatsApp, jgħaw e-mail, u tejt, jgħu. U kważi kważi riflettejt fuq għajjena, għed t-ġi drajt ġismi dara jiex b'dill l U xinu ma l-konsegwenzi fuq Nikolas? Fuq is saħħa ta' Nikolas dan l-istress ansjeta li dera jiex bija. U għalek jitlu emmek il tipu tal-effet fuq il-ġisem kif aħna bħala kultura u kol, drajna ħafna ma ninterpretawx il-sintomi. Mela kiena għandi għacħtu fl-istonku. Xoreni. Għorum i-prezzol jew xaħġa. Minflok niprofa niddeċifra. ċet jiprofa jgħidli li dak dak Dakluġiħ, mux biex il xil-pinna li, għankunu ġustifik li. Maħx xil-ċetjikawza? ċetjikawza. Xem fatturi fil-ħajja ti għaj ħanerġanijt fil-sistemi li jenno pera fijom li muxa dinsew li li jew li jgħu li li jgħu li jgħu li jgħu li jgħu li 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 sejt li, li mija eżat il-massa il il ma ħajja minajr l-analizi speċa li ħajja vakwa u vojta, kessirta ma u jor. Pero, terġa t-mur l l-problema li mandek xħin. Jien meta bdejt namel il-medja il u daw l u t-laqta r-rasi u biex bdejt nsawar il-talenti tijaj kien ikolli naħdem ħafna U kienet ikolli ħafna minn min, min daw u ġieħ u ħak u rrexxiem u um, u kont nimmitiga li tuħu panadol, tuħu atarax. Ekku, uh, ekku, ekku. Uh, u ma, perres per li tant kont imħabbat, ma kienx ikolli ħin li, li nijaf u namel riflessjoni kultant kienu kunem zon zgur riflessjoni fit tul un fil-fat kienem turning point fħajti meta kont għamilt dal-program jismu the future self-authoring program self-authoring okay, self-authoring program maħx smajt biħda maħx inti familjari jem clinical psychologist jismu Jordan Peterson uh, yes Da għandu din self-watering suite, future-watering program. U għandu okay. tlieta, past-watering, future-watering u okay. ġaġuħra. U jgħamil t-future rotoring, da bil-eħda u t-għajt inti. x'tip ta' ġejjini trid. U jgħu t il-mistoqsijietek u t-għamil ġurnati fil da minn telef għaxar kelma by the end of the day. Imma, dik il-ġurnata li ħat off, off, biex naħdem biss fuq dik, esklusivament fuq dik, bidlit li l-attitudni li xoll, li l-familja, li l-mobile, kif nikomunika. U mek stajt nibda namel da l-affar. Li forse jt niprofa nisser minn dan il-moment huwa kemmu tajab li tagħmel di l-autoreflessjon li jt inti. Pero fil-kaos tal-lum il-ġurnata, naħseb inġal l nin lan fuq stan jemnu li man dix ċans menx iġna għanet fil-Wi-Fi u nuqat naħseb għal-fi u nuqat iġan l-istonku u nuqat niktab li xedow. Imma naħseb li tal-limtijen, għal-menu,

fundamentalment xaw ħazin. Jina, jina din ta' ġiviri din il, il, li għattej at, ġon jisu um, l-autoriflessjoni ħafna nis um, jevitaw ammensament. Jina nirrealizza kif ħafna nis jevitaw daw it-tip ta' ta' dialogi u kifet, kifet. Ġivikem um, ninta' anka banis ġon li għidu li għaxin jek ta, ta' li xoħ li mut Għina, mm. jena, uħet millus, mill ta', ta xoħ li tija' xo juwa li, xoħ li tija' li anima nis, għan working class. Ok? E, sa' nis li aristokratiċi li ma' kunxna fl-jezistu malta, nis li ma mill-li biljonari li ma konx naf li jesistu ta' tip ta' nis Malta. So, il-xolti għandi għandi privileċ li la' ma' kull strata nis speċi normali, bħal ħafna minna, you know? U ek nirrealizza ħafna li ħafna drabi ġon ix il-xol u għalek jinnemmen fil-bilanċ, għalek nemmen fil-bilanċ, unemmen li rridu li lit-tfal, jiġri aħna ngħidu ħafna xi xol sal-mura tal-ġisem, okej. U kważi huwa preġju li tfal speċi jaraw naħin kollu ħabrika u ninvestulhom f'bonds u l-aqwa skejjel u l-aqwa u l akwa da. Ma okej, jekk inti għandek dik l-opinjoni tajjeb, ma tfal importanti li jarawna natu valur ir-rikreazzjoni tagħna, jarrawna nirrelassaw, jarawna propju namlu xeritna biex għattaw il-ħim maħħom, li bħalma nħob bħalma bħalma n-investu fil-karriera taħna, ninvestu f'pension pension plans, ninvestu investu ħafna f-farijiet, illa lix, aħna u kol manni xanka ninvestu f l-affarijiet li u maħovji, li aħna u għek muxa t fuq xie astrofizika u xvera, t fuq konċetti, xan sejħilom sempliċi, imma, speċi madan kollu, L -bilanj, l -bilanj mm -hmm. e, u ma kunċet li n-nisan barra din s sfida biex jisibu il bilanċ l-bilanċ U appart li għajr li permesta da, da, dok il-momenti il eżerċizji ta' autoreflessjoni u ma' kol ta' rekreazzjoni fiju minn u ma' momenti fejn tant ta' affarijiet fundamentali dwar il-personalità tiegħi u dwar il, il, il dak li nixtieq eh, mill-ħajja. Illi hija xi ħaġa li pervadiet u ukoll anka l-livell ta' effeċjenza tiegħi fix-xogħol. Għax bla darba titgħallem isma' jien nafx irid mill-ħajja. Li ġrali wara li għamilt l-episodju ta', ta self future watering program, kien li jumbad b'dejta um, automatikament nistaqsi l-mistoqsija, nkun jgħet f'konverzazzjoni konverzazzjoni l-mistoqsija. Ma din hija parti mill-missjoni li għandi fħajti, din il-konverzazzjoni, għat għarribni lejn dan it-tir, le, isma broħu paċenzja. Di u, uke, faxli, nazel, di insu swarai, u ke saret ħafna ktar faċli nazel xandi insus warajħ u xandi bħafna rispet najt isma di, ma, ma mi li, kongruenti, ma, U la darba tal-limt nkun effiċenti b'dak il-mod, un um, bad kelli ħafna iktar ħin għal-rekreazzjoni li, li nistaq għattaw matfal mal-mara, konsekwenza xieġri, ikollok feedback loop oħra, il-mara hija ħafna iktar kontenta, għax inti, eh, l-għaluda, kif daqqa wahda kull-jum fis sitta bil-edha mal-mejda tal-kel. Kif daqqa wahda, eh, religjużament, għalla ħares minjajt ħajħoda u għittifla l iskola Kif da? U għir relazzjoni timmeljora u koll. U jekk qabel kon naħdem jina maħt ma t mal-mara, jena kon naħdem sebba fil-ġima, 14-16 jek ul-jum. Fi darba jena mal-mara li jisma. Tipoġit il-mara. Kif l tajt maħħa l il Lejl, meta kont, jien il-mara konti l-infanzja, meta kelli ten. un l-opportunita,

Na, na, sabu ġibba, Ma' u morna u, għabbejta. u Kelli, kelli suċessi. Ma morti ġifiri, mort missjoni. Missjoni, għandi, għandi dattir, għammur nor odda l-bersal. U konna nsibu spiex taħħina relazzjoni taħna, ma kene, diffiċli li immens. Ma neftakar, dar ma mittum ġitfuji. Tipo, isma, etna t tletxor oħra, ħammurru għawdex, you may. Jien, u da, ġej maħna, you may għawdex. Ġivi, jom, you may għawdex, ma mux, ma imma nistan tala laptop, nistan tala laptop. Le, le, ma tellax il-laptop, u tġi, le, le, ma nistax, ta. Isma, un bħat, il-reazzjoni insensata. Isma, jħajkonam ħafna minn daw id dimands ma nkomplux, ta. So, unbqad, ma raħx, ma dajnm kiena mxħaxħaf muħil t-kjent r-realizzali jisma' aħjar jisut t-fittħax daħk il-kompromess ma din il-maram. Ekku, ekku, jiena raħx li dawn, dawnu ma l-punt li l-lumid fil-dinja taħna, r-dun sebu l-bilanġ fuq, ġona ċenut li n-għodh fuq il-social media, social media da ħedamana, nutlin n-gergruħu fuq għax il-karriera llum hija importanti l-enfasi hemm miet. kif ħanżib il-bilanġ dan kollu dibħal ma dejjem ħobnejt ngħid jiena hawn xi ħadd v bi-viċini tagħna li saqsina, inti kuntent fil-ħajja, xi saqsuk in-nies finidtaq magħhom. Kif se jeri xogħol ħafna xi Kif sejer ix-xogħol qisu xogħol huwa l-iktar ħaġa importanti fil-ħajja. U għalek qed naddi dal-messagġ, nishtiq naddi dal-messagġ u kol, kem, specialment daw kien nisviċini ta' għana, ek, għom, minti kontent fil-ħajja, jew isma, innu tajtek li inti kwiet ma ta' Jekk jek t morru għal t birra morru, u nejdu kalma jena u. Jek najlek le, maġin t-tġi fuq u tajli ġan, inti kontent fil-ħajja. Għalla le ta' għamen. ċinu l-pas li mis? Għada fis s seba għaddi għalik, ħamurun jihdu kebab tajjeb. Unbat? nkomplu jekk jina viċin tal-persuna tal, tal dik il-kelma, il-servi, ta' jina il-persuna, kontat nip għaddu għaddi f li somma ġifiri. E, <شك> <يه> كنش... يعني <goodbye> كان خط وتا انسوما سويتي وما كانش ما كانش سوتشاس انسوما او ينا او انتراجيش مع البيرسون البيرسون التلي كيكو ات شخات من الفاميلياري ساسين كيفينا يا ربي بتي اي ساسين كيفينا من امي عم نبخدي ان كتا ما فيريتا ان ساسو فوق الشغل الشول يساسون بس كيف سير الشول كيف سير يكس كنت كانت يعمل بارت تايم كورس في الاستوديو كيف سير وهات ما يساسيني M-menti, kif inti? Sa tejt li imma dal-persona illa lix ma kienxu li he didn't, kif tejt da, he reached out. Ma' li għandu jkun il-persona, ok, forse il-persona si bada fiċ biex jiftaħ, għandu bżon dik il-lixka. Tu bżon dik il-lixka li tiftaħ ċavetta biex dak li kun jiftaħ u ġvera. Konverzazzjoni, no? Ma' jela darba' id-na' kaba' bekk, nara' kif nistaw in qaxu ftit il-basla, la darba edin il xikun l-approċ tijak? Tajjeb, għamilna il-konnessjoni dilli li jatnajdu li l-bnida mandu bżon, bħat ma min. Il-persona ċettat, il-persona ċettat, ġifri il-persona diġa fetħet fil Kienet mishtija? Kienet mishtija. Jien falet l-ekek, għax kull metan il-taqaw, etna rakwit ħafna nka fitċet, jisek ma titkellim, xanka s-soltu, konnu kon konti ċajta, kon emxie ċajta naqqa ta' d-dax, għaxin t żom ma l-eżempju l-Inter, u għadda bleg botta fuq l-Inter, u t-ċajta l-ura, innu tajtek li xejn. Min em min li ġon l-inafjena ma duxem? Ebbe li U u sistema vera n-għadda. I'm seeing true. I'm seeing true. ħafna seeing true. I've e għan invazif u għax in-nis ħacċana biex they are seen. In-nis jiridu li liktar, jina, mux jinteressani, jina ma jinteressanix li ċekkull poplu jarawni, jina irrit li jarawni l-ħbibtijaj u l-familja tijaj. Daw kumma ma j-signifikan il-problema hija meta ma jaraw nixjena, ġieli nsib nisa jgħidu hija barran induna. Barran induna. U n-nies li jinnejx magħhom m'għandu nawx. I am not seen. U dik li qed fil-bitu ta' l post fuq il-loneliness minkejja li xaħat ikun ġo familja l-lonli. U minn hemm jiena llum l-esperjenza rritni li issir parola faċile Vifdaw l-affarijiet il-nis tantu maċċana biex jitkelmu ġon. tan għandu maċċ. Tant għandu biex jitkelmu. <sighs> li malli tiftħilom naqra ċavetta, malli turjom li għalbek maħħom, tiskanta kif jiftħu. Jiftħu u, u dik il-kelma ta' koraċ, għasem zon kelma ta' koraċ. Nejt kelmata ta' koraċ, as kelma ta' kurac. Bla parir, bla xej. Şey. Just widna li taf tisma u qalb li ma t-ġudikax. Kważi kważi dawk ma' żewġ affarijiet li persuna jkollha bżon l-għandha bżon pariri, aħna l-Maltin kultan diffissati fuq il-pariri, kulħadd jagħti il-pariri u sejrin, kulħadd espert f'kollox. Meta il l-ġementi in-nies ma jkollhom bżon pariri, n-nis jafu xan dom jamlu, li xjuja emozjonali, mux xan din għamel, li xjuja emozjonali. biex jmur l-għura u tijak, u għal, dak li ta' int, u għal verżjoni iktar teknika ta' dan li t kelmu dwaru. Iso, ovvijament jina l-approach. Iddon pariri jessax ma tatux fil-sens intom għet nġeneralizza malla. Ma jen laħjal terapista diħelli kienu nis li kienu kifet tajtin non-judgmental li inti ma tħossokx ġaġ ma ta' tajtin li u u xena dwarek ma tħossoġ li da' qed jgħamil ġudizzju morali fuwek u bekt tħoss li tibda tistat istat proċessa da' u tu ma parir, Isu l-esperienza tijaj kienet li minħabba li kunet n-proċess ta' dawla f-fariet, isu l-parir un bat juħroġ wahdu, isu kun bat terġat poġġur l-għarra f-ussu f-għanek. Ejja, s-bahir għanċan per l-għamma, Ma t-lek xejn, għajna f-għajna. Taf kif? Isu bħal ma t-tajtint isu ta' la darba tħoll il-kol, ma tkunx taf konxament, imma la darba tħoll il-kobba u tibda il-vista t-ċara għalek, jitlaq eċpar, jitlaq dak il-kawes, jisa il-tweġiba titla fil-wicċu għedha. jiena jena dieta li li għattajt inti ġon nikkonkorda ħafna mija għax jiena naħseb li Min soċieta komunitarja, ok, ħana ġanni referi għal-knisja. Knisja, minn jaff, minn jaff li jena fil-knisja, parteċipi fil-knisja, minn li xoħli, i biex ninfatam minn min il u f-menda xaħna l ma' biex jena biex janka ma' s-segħuħċi t-jagħin Trasparenti, ek, trasparenti. Nifatan sens li, ovvijament, taħna ma naħdmux ma nis li nemnu li, għajmin, naħdmu ma nis li li rġettaw il-fidi li ma jemnu xandom kultrit, ma jemnu għandhom nista ta' kredi differenti, you know, bekket li, you know, għaparti xol ta' għana fit taħriċ ta' għana li inti tritan għanka fis uologija, għazju jirman li, ovvijament, il-forsi għalek dal-qasam biex nispeċalizza li, اه, كل تان تجربة الكنيسة أخذنا متلائم تخا، اه, فورس يست فورس مش متلائم، فورس من الأبروتش تخا لاي سؤال تا فيش كلا تخفنا، ما دك دكتور. أوه هنتكلم دوار قبل فورس. أيام مرولاي، اه, الكنيسة كينات تجربة صفت زمني لو تلاتين سنين لو كينات تكو بخافنا من الحياة اجتماعية بالجروب تانات شيء أوكي كنا من الفوتبال كنا من السكوتز يو you نو، know? أما إسا إللو من نيس. Bejax ovvjament huma kredi differenti jew ma jemnux jew mhux jew m'għandhomx ċans. So il-ħajja ja tant iktar solitarja li jiena mill-esperjenza tiegħi kemm niltaqa' li jassaġġ. okej, mhux qed ngħidlek m'għandhom bżonn it nemmen bħalma jiena ilni fit-terapija għal żmien twilu rridu investu fina nfusna biex dej. Ma kultan dejnit kważi kważi ċirkus Xaħat li jistaw jafdaw, xaħat li jistaw jiftħu album miaw, xaħat li jistaw jitkelmu miaw, xaħat li jistaw jafdaw, għaw da l-laċ. Jienat njiħu l nies għandhom ħadx minn dejjem hemm, kien, Imma illum fis-soċjetà soċieta individualista u mħabta kasmal pjanċa li ħna nintaqaw maħħa, sa l-laċ kiber. Biela li biex tifti għanġi li hemm emżon xaħru nofs, biex nsibu weekend li both of us aħna t aħna nistaw. Ja, n-nizu ma you know, di l-ħajja li realta N-nizu għandhom da kbir biex jitkelmu, biex jinfetħu, biex ma jħossu, biex ma għom ġudikati. Li għanke xaħat ħajja ċaħġa kontra, kontra dak li jennemmen fiħ, jena dak li jennemmen fiħ f'dak il-moment mux importanti. Dik jgħal-empatija u koll, tikja l-empatija. Kemm id-difet diffiċli għalikom? Għalik, għalik. Jena ġon. Tibqa neutrali, ta' xie. Għanidlek, emżon u għalek titħol emmek fi xoltan, emżon it terapija fuq nanfusna u supervizjoni. Ok, supervizjoni aħna anka etikament obbligati li ma kull ammont ta' kuntat mal klient irrit ikonna ċertu ta' supervizjoni. Supervizjoni huwa spazju għat-terapista, l-psikologu, s-sessuologu, whatever, li, skużani, skużaruhi, li jew e, jiddiskuti e, kas li weħel fiħ. Jew jipproċessa l-emozjonijiet li dal-kas għet għan għal fiħ, u kħax jistajkun li xħan għabat nejt. Jistajkun li kunem xaħat. E, لقتل سوا لقتل قتل تكون نهضة من الخبز وما ريال تايت مخو ولي انت كاباتشي تكون اديت من سرقة في الفاميليا تياك في ذاك البريودو كم هيكون دفيتش لي انت تخدم في ذيك التبتا ديناميكا كم هيكون امرابيا بروجيتاتا فوق دال بيرسونا Allora inti jista' jkun jista' jkun li dal se tnivvinta kas hekk ta' ġifieri, jkun li f'dak il-mument inti jkun diffiċli għalik li tipproċessa ċertu emozzjoni li, li dan ix-xogħol dal kas, qed jinstiga fik u allura wi tifhimha wi, wi, wi process imma aħna m'aħniex tabula raza, aħna għandna l-opinjoni tagħna. Jista' jkun li xi ħadd ġej għandek pereżempju li għamel abort. Mela inti għax inti forsi ħanuża ma jekk kattoliku kontra l-abort, jista' jkun li inti ħadd toħroġ fuq u dal-persuna u ta'millu luktar ħsara mill-li U għallura, jina naħseb li t-terapist għandu jkun konxju li ju għandu l biases tiegħu, x'inhuma l-bajjesis tiegħu, x'inhuma l-iktar biases li huma għal għalih minn fejn ġejjin daw il bajesis u għal-fejn uħutu miktar qawwijin minn oħrajn u hemm jidħol l-ispazju anka terapeutiku. Jista' jkun li inti għandek element fejn inti m'intix kapaċi taħdem fih. Jista' li inti jiġik li inti bħalissa ma tistax taħdem ma' d ta' każijiet, u allura ju refer, jew kemm il darba inti taħdem in supervision mal-persuna. Bix Biex dejjem salva gwardja kemm l-ekin nifsek u kemm u kemm il-persuna. episodju fej klient ikun anqal xi ħaġa minn ġofik li ma tkunx qed tistenna li se titqanqal u tħallilek tiftaħlek ferita. Ħafna midrabi dik kienet qalti li supervisor meta kont u vera l-lum ġajt fi ġejt fil-kliema. Kienet qalt nek in-nies ħajġu bil-problemi tiegħek. Jien ma fimtiex kemm kemmi tajba. Ah, bu tajba. Il-nis, di ma fimtix, għalt li parti minn xolok għajkun diffit, għax il-nis għajġu bil-problemi tijak. U taf, inti tkun għadek bla esperienza, tkun għadek tibda fil-qasam u malum l realizza Id-dakum għal-kazijiet ġon. Mu il-kazijiet katastrofiċi li kultan ċonna il-laqqana maħħom, kultan tumma realtajiet li jinti tkun għaddejt minnum fil-passat, U, per esempio, njiħu jina semmejta konxjament u b-responsabilta, it-temtim. Kinem, zmin fejjiena ma stajx naħdem ma xaħat li it-temtem. Kważi, kważi kelli ċertu rabja għal ċertu nis li it-temtmu. Juri kelli ċertu rabja għal xaħat li it-temtem, għax jiena jela li xaħat jaqba tifajjar il-klim parola faċile e, u jindejja rrit nitħol f'dal analizi ta' minnħaj ħaj is djenza il il-self-esim ti għaj kifijet, jinkifet nħosni, jinkifek, u ħatti ħorimur. imur Meta bat bil-mot il-mot e, jiena kifet speċi komplekt naħdem fuq n nifsiħ insomma bla bla bla, jiena stajt l-lum il-ġurnata l-kontra. Naħdem fuqa u l-lum ġili ikolli nis li, perżempju esempio, jitemtmu. Issa ġili nħos, ħna dini u għaffatturi ħoretiku kultanti bes, li aħna ma naqsmux esperienzi personali mal-klienti tħana Imma di tru supervision gbirt fija u li kunem meċċezjonijiet kunem eccezzjonijiet li li taqsam esperienza personali, terapeutikament, tista s-servi ta' fejqana l-persona l x tikkonnettja konnekti għajek, ċoħe jisek kważi għed l-umanita, l-umanita tijak. U għallura John jiena dan li nejt li ħafna minn dawn il- ديوفي ديوفي وات ايفر ما هما ديوفي تاع اللي شو ما نديرش زي داون ديوفي اوكي ام اكثر كم نخدم باش ننتجرون اكتر يستوى سيرفو باش ينكبر وتال مدوار يكبروا دبحال متا ديسكورس تا فيت تدخل لو Ok, menix, mux biex u għad, imma u għal-istess, Għabel ma naqdu da li vera nħos li. Ek, li parte minn dan il-proċess ta' xnafien, di tal-projection, għad kważi, meta nara l-xaħat temtem jirrabjani. Di kont naf teoretikament wara għawek ma' għatma tajt da' sekka għasta fkif. Di li projection Espeċa junger li mot li tibda t-iltaqa ma' xalot jek u għasma. Id-nota fħajtek. Minem li għabbizirek. Minem li jirrabjak. Għafna drab li tkun għetta li tkun tara għara xaħġa li għedha ġofik. Fxaħat u flok t-indirizza ġofik tuqt t-proċessa barra minn n-nifsek. U jgħja. Jgħja l sabieħ sabiħ fit terapija ta' di li l-proġett kultant il-klienti jiproġetta u fuqna. U dik jgħja skill ta' kif inti t-immaniġi għal-proġekxin, għax tendenzjalment inti għemmek, meta klienti jiproġetta fuqek, tendenzjalment, u di mux klient biz, ma' anka ħna fil-relazzjoni t-umanitana, meta ċaħt jiproġetta fuqna, ħna xnamlu ġermant.

fl-edukazzjoni formali, għax dan possibli t-daħħal kollo, xux vera, imma li kienem dat-tib tip tarfi, ma ta' konna forma informali, ma nafx xnaqbat you know? Jena li nistaw namlu waħda min daw il-sessions ta' autoanalizi fuq l-edukazzjoni ta' għana, naraw jekkem xie affariet li forse nistaw nuqdu f inqas u daw l-affariet li ma fundamentali għal-formazzjoni, tal-personal ta' tal tal-psike tiegħek li jom bat jaffet li perva, għax kollox fħajtek. Xinu l li ta' nkun enġinier vera ta' jieb, jek jena minix kapaxi l-emozjoniet, jek jien minix kapaxi naraf li dak it-talja għabbizom li għaxem xaħġa dwar li jena n dik jirezza. Dik jena l-lum di nħob sa jena tajab li nejt minn kompetenti fejt itħol l-edukazzjoni u speċi tajab li dan numma l-ħsibijiet ti għaj, jena fejt edukazzjoni speċi isru Imma, imma li jen barra u jissu jen hu mish xol mill professjoni ti għaj għaw ħafna nis li relazzjonalment tal ma' nis impekkabli fil-professjoni taħħom. Mm -hmm. Impekkabli. Okay? Imman bat fuq li ver-relazzjoni għanka taħbiberiji, they lack basic skills. Yeah. Unibda nejt yeah. ximkien, ximkien sar xie forma ta' nuqqas, ximkien għan nuqqas, ximkien sar xaħġa li ma funziona sie, whatever, insomma. al kem u kol, ma dini, importanti n-sotun <laughs> jen dini jaċajta. Sewa, jaċajta naqad dark. Imma darba jena l-mara bħinna n-diskutu tipo kif it-fall ħan rabu għom biex kunu eccellenti. Tla għalbi, all we have to do is give them a great sense of inadequacy. It's a joke. Jek tala laj kollok 16, Sofi, din il-podcast. never my intention. Taf. Taf li mux l-intention għet jgħaj. Kenet ċajta ma il fil-messirek, jadurak. Skużani. Ekko, ekko. Jena, jena. Ekko, għaxi ġifiri pal-impiegati biz. Ekko. Te pratika għod. Dimmassim. No, skomtant. Ġajja, leja biddillu. Eja biddillu. <laughs> Lema, imma ġuħan ekku għataġi fi dan il-dialogu ek, ek vidan, il, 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 il uwek, et għan għalħafna xsib fija kem kważi kważi l-edukazzjoni u ġvera ija iktar Ima, das, I mean, informali, għalli ma ektar iktar. Imma daqs, għamin, l-edukazzjoni informali hija importanti daqs dik jisu so formali u kultant il-familji. Mm. Ija u koll il, -ja, -kol il bennjena ta' dan kollu fil-fat jena ħafna e, mid, mid, mid drabi konna nsejhu edukazzjoni sessuali, e, ma sessuali, mm -hmm. okay, sessuali ta' fejt idħol il-familja. U għet naħdem naqra maġi fri NGO Malta. Ma' minna taħdem? Ġifri il-PFI, kombinazzjoni ftaħna li għal-pass. U għafir dan il-Knisja. Ta' kors ta' edukazzjoni sessuali, Fej jitħol, fej jitħol il-sessualita' Jena okay. so. tajjeb li l-speċi etnejt, et semmi et knisja, u nħos li n-nis tembar l-bajis jizir t u għemmek. Jitik katoliku. u Iva, iva. So. Unħos li daw l-bajis jizumma importanti għal-professionalità u għal-personalità ta' għana you know? Imma l-lum, anka l-esperienza tiegħi għaj anka f-għadan l-knisja, jina kolli edukazzjoni sessuali fis skajja nitkellem fuq mot-apert bħal tab il-kurrikulu evidence-based ta' barra minn Malta. Ġifri fejtħol kontraception, fantaziji sessuali, u tenko der ma għatma sebt lebda tipta ta' l Lebda tip ta' taxkil. Imma fejn il-lakuna? Il-lakuna fejni? Il-lakuna edha li fil-fatan ka' f'dik il-famuza riċerka li ġit publikata fi frar tal-2014 mid-departiment tal-promozzjoni tal tas-saħħa fej sabet li ħafna nies ħafna tfal adolescenti insomma qalu li jew talmu dwar l-edukazzjoni sessuali minant il-ġenituri il, e, skużawni min fuq mill-iskejjel, mill-ħbieb u mill l pornografija imma qalu u din, din il-finding ja kongruenti manka l-evidenza internazzjonali li daw l-istess adolescenti intervistati għalu li kienu kellhom l-opportunità kienu jipreferu li jitalmu din l-edukazzjoni minant il-ġenituri tagħhom. Imma jiena n-realizza li ħafna ġenituri jew jew trabbew f'kultura oppressa fejn jidħol is-sess. Ġifieri jiena ma niddejax ngħid xi għal verità ma f'ħafna ċiriki tal-Knisja kienu kultant <worshipbird>. <tans> jista' jkun oppressivi fejn tħolli is-sesswalità. Okej, hija realtà. You know, aħseb wara 30 s-sanilu li l-ġenituri aħna li qed jew dawk li insomma rebbewna twildu 30 sen ilu ara kemm kien hemm iktar u vera. Kemm kon iktar iktar lura ħanejdu hekk fejn edukazzjoni. Ta' inqas permissivi كريبريسيفيوش بريبريسيفي وين اصبريسيفي. يكينا يكي ديتيفال وينا فاتورين اللي هو تورينتاسيون سوالي بسيسوالي هوموسسوالي وات ايفر مش اتروسسوالي وينا ت... اتنايد واش تكون هوموسسوالي وهازين دي دين دي دين دي دين عشان تخبي بسر تقول لك م... يكينا اتنايد لواك ديك ماهيش ريبريسيف وكل تمام الورا ين نهوس ما املاكونا اللي حافنا جينيتوريا برا ما كان لهمش لوبرتونيتات عارفين فاي تدخل السسواليتا. u forsi ma il-kumdità. Allora jena nħoss li tramite ħan sejħelek korsi jizzar li hemm li soħra li jagħmlu taħna mhux nivvintaw ir-rota. E, nistgħu nagħtu li lill-ġenituri hemm barra biex huma stess jiftħu daw il-konverzazzjoni importanti li l-istess. Ir-riċerkaturi li jitfal jishtiju li l-ewwel edukatur primarju fejn jidħol is-sesswalità ikun huma. Alright, mela, Jista' jkun ukoll il-ġenituri wkoll ikollhom naqra relazzjoni xejn l mal mhux ċara mal mal-sesswalità u diffiċ diffiċli tgħallem lil nu kif għandhom jinteraġixxu mas-sess jekk inti minn legat jew inti ġej minn kultura fejn is-sess huwa daqshekk xi okkultata, xaġa li ma netkelmux dwara, tabu. Ma dikja li imħabba u koll, jena jgħek jieġi. Iġi t-fall dikja li t-tat t-ċans t tfal jimirħu. Ok, qed ċertu, għan użak kalma espozizjoni, xtaħseb inti u għatajjeb, imma parti mill mħabbi u koll intijom ċans iġi veri jimirħu, għanka jgħek jimbħala missier. Naħseb li t-fallet jizbaljaw. Imma jiena xinħobbom, lest li nħallijom liberi jamlu lażlit li jishtiju. Iġdik parti minn anka definizjoni tal-kelma mux vera mħabba libertà.. Għalfejna, għalfejna għahna da' sek għalfejn s-sess skont biex ta' reċerka li rajt inti, huwa huwa għasam li inti fieħ u rejt interes gbir, studijajtu, għalfejn s-sess huwa da' xaħġa li nsibu d-diffiċ li dwaru li naħbuħ li ma jtlux fħafna dettalji għalfej. Ekku, jina naħseb li l-għonet li vittajab li nejdu li l-lum imxajna ħafna. Issa kun imxajna għiz? Ma nejċ, ma nejċ, għalċuċet t-referi jemma. Jie per eżempju, mela, jina ġej mid-dinja tal-hip-hop. Sawa, għifri għawek tistaw taj daqlaw li kemm jinn ipokrita u kemm jinn bwitċi tost tistaw tnajdom daw laffariet. Għal-kem um, il-hip-hop ti għajdejem kien, ma kellu si, rarament kien nikollu daw il-digressjoni t uh, Imma, biexa fedden jgħat għal-hip-hop sess um, liberali dejjem kien uh, promos, biexa Mażo ġejna f'punt punt eżagġerat, niftakar l-ewel post li ktib kien 2012 Fejt, konti għet nisma radio u kien hemm song ta' Flow li jisima Blow My Whistle. Ta' fl-mi blow my whistle. U d-ditosta song, zoma, il-melodija ta'ħa jisa ġeja minn xi għanna musical, jisa għanna tisma il-huk isa xaħġa ta' mamma mija jew xaħġek. U evidentament immira ta' tfal. No, ma' whistle baby, whistle baby. U jie ovvijament u famizmu għal whatever. U f'dak like, il-punt għat. Għarret, right, li tisma l wooting wo U l-wuteng, it's very dark, it's very dirty, it's very grunge, it's obviously what this is about. Right? It's The dark sides, the shadow of humanity, and this what we're exploring. Imma li tisma xaħħaġa daqsek frivola u l-messagċi ija d-degħam, nek maqrda xuli. Kina li jena ħasset. Li jena li kellim u dar u diktab dwar, t-powlu. Għalfej d-degħat minni. Għalfej d-degħat minni għax jien bro. Ma nafekx daqsek. Ok, alright, sense. ok, dik ta' jgħu. Di dik, dik l-iktar <tip> ta' u xtaqt li, xtaqt li, li, għaj, stra' so interessanti, nasab għadda fil-ħodu, inti ħatkun fil-xadow, fil dokument, għal-fejd di idlu, -ja, ta', ta, -ta dak ta' klim. Ma' nafx għal-fejd għet nċenzor għal Nirrefletti u għadan nibgħat. Issa jista' jkun, jista' jkun qed nirrefletti forsi jien miegħek. Jista' jkun għax jiena għedlek jista' jkun għax jien għedlek li jien Zgur li jek. Ija, zgur li jek. Ah, ħana jek. U xaħġek, biex, nasib, nasib, ma reċ noffendi lek il-dispozizjoni jek il-sara tija problem. Il-imma, imma, imma, ekkua. U għalek jena, il-diskursata ta' għana, jek tista' tkun iktar autentika. Għaxek. Dija, wahda mill-iktar diskursati autentici nasib li. Tifimma, fil-sens li għal-snintu għal-da' soġġet. Il-mikrofon tija, ma' kem għal snint twal da suġġett ġi demonizzatu jina naħseb għalek bat jisu dan il-qasam ħanatina għab background għabel ma ir għad domanda kif battu dan il-dan il, qasam Isu li innu tajt li per eżempju anka l-knisja pju meno sal-10 seklu, 11 seklu, tkellem xafna daw il affarijiet fejn tidħol is-sesswalità ġew anke jekk tieħu ħafna mill-arti sagra li kien hemm l-Vatikan, eċetera, anke l-Kappella Sistina u vera, Hemm ħafna u wkoll ta' ispeċi nis nies u mbagħad kien hemm il-kwistjoni u mbagħad hawn ġew mottijin, eċetera, ħalli ma nitlux fija. Imma kont hekk b'din il-kurżità li kien punt fejn f'daqqa waħda, jisu ta' kien kważi kważi sar, sar tabu, iżjed u iżjed minn hekk fix-xogħol tiegħek -ja, tar bħala psikologu milli bħala sesswologu, bdejt niltaqa' ma' ħafna nies li tom kważi kważi meta jkun hemm l-element li dawn huma kattoliċi, kważi kważi jew ħajkun hemm ċertu problematiċi sesswali. Okay jew inkella skum dita sessuali li ċertu kliem għas ikunu jafu kif ħajpoġuħ fil-fatjiena parti minn xoħli fil-terapija sessuali iktar minn ek jina nkun rritnu l-kliem li il-klient juza ma lajek il-klient juza l-kelma da f'kuntest f-kontest terapeutiku, da f'kuntest f serju, dejjem f'kuntest f-kontest ta ħna t-namlu mux għet nitċajtaw. Ma il-persuna t-ixtiq tużal kelma biex tħossa iktar komda, il-kelma zop u mux il-kelma politiki li korrekt pene, jew il-parti ġenitali, jiena għamil tużu minn dawk il-kliem. il għilla li x-namlu għadik. Mela l-għonet biex jiena it-tabax, jek jiran diskum dita mill-li użak kelma zopp, that's my problem, not the client, mela l-klient ġi għal servizz professjonali u jina l-kontrat namelu d servizz Izzjet minnek, imma, izzjet minnek. Id-diskors huwa li għalfej ċertu lingwaċċ, jif huwa diskors forsi iktar speċi kieku għandna lingwista magħna nista' nitlu iktar fid-dettall tagħha, ma għaliex ċertu kliem għandu jitqies bħala بحالا باش اوكي في الكلمه نخاف نكلي مش فيرا ما نعرفش نسميهم لا وانت فيديكس ما باش هاك ماهوش تشانسور اه ان شرطو كليم سميت اما انو تاني انو تاني تنضيق نايدهم ينا حسب ام سميش كويستيون تا اجدا ولا فريت ملا ملا جيفيري كل تانتي كل نيس اللي يقدو لك تعمل السس Aw min biex jispiega l laffarit kif n-numma jajlek taħxi. Taħxi. U jajdlek isma, kellimni, u għalek u għadam l-affarit li għahna nitalmu fej jitħol il-sessuologija, u għuza il-klim li il-persona juża U, għax s-safta li t inżit maħħa. Jekk il-persona trittuza klim li u ma naqra too much politically correct, Meta tħoss il-ħin użmina d-datat, inkludija fit-terapija, ċoħe persuna persona jgħaediment li tużal-kelma parti ġenitali jgħu parti privata, meta parti privata fejn uwa? Għax jina anka l-witċa li jgħu parti privata jimman qabbaċi m-mislek witċa li lek. Ma parti privata n-nis jirreferu għal-jgħu s-sarm, uġ il li warrani, jgħu għetir. Allora jina meta jkun hemm relazzjoni tajba mal-persuna, bil-mod il-mod meta nħoss il-waqt Etni Qed ninnota li inti ediment li tuża l-kelma parti privata, per eżempju, parti ġenitali. Min fej di? Għax naf bil-lingwa tagħna hemm kliem li jaħna nistgħu nkunu iktar eżatti fi xogħol xoltana illa li għalik huwa importanti li tuża. Insomma, u min hemm tiftaħ id-dialogu tipiku qisu fejtħol it-terapija. E, bis jena nħos, John, li jisu dan il- dan il-, il, il innu tħol il-sessualita u għalek ġajtim nabbaħ biex ħankan kan ispeċalizza fej il-sessualoġija u għapredominanti predominanti ħafna immennu tajtlu għa predominanti ħafna kifet fiċriki fiċriki kattoliċi li jena Konte, nifrekwenta, ovvijament, il knisi vasta uġvera, Hemm l-elementi liberali, konservativi, hemm b-gruppi li u maħari hemm diversi diversita kbira, u sabiħ u ġverdi bħal meta fil-partiti politiċi, M'għandekx bis-sinnis li għazbuwa, speċi minnke jgħal jgħal right-wing, left jgħal central jgħal jgħal li u jgħal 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 il jgħal ta' وخا الساوغا تيزي. Exact, exactly, you أم it's very em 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 بزدي واحدة من الأفاريت اللي أنا حسيت لي، الرتم حسيت لي فيتشركو زايرتي أنا نستنى نستنى بروفا نعمل ديفرنسا اللي داالسجيت اللي في الفيما تي جون وكروشيالي وكروشيالي أل لدنتي تاتانا مشايير. يكون دسكوس دي بحال متا كان نال برايدسا. kem kien hemm nisa xwa dabt pawza xi jagħmlu l-Pride, kelli kummenti barrax, ma stennejtix minnek għax in-nies ukoll jistennew li kulħadd għandu l-istess fehma, you U hemmhekk inħoss hemmhekk ngħid kemm huwa importanti li aħna nibqgħu niftħu daw id-dialogi jibqgħu jsiru daw il-messaġġi ta' arfien tibqa' il-Pride ukoll, you know, ġifieri dawn huma l-affarijiet li huma importanti ħafna li aħna nibqgħu nenfasizzaw fuqhom biex dejjem nissalvagwardjaw anke n-nies u d-diversità tagħhom biex nerġaw morlu l mistoqsija ta' taħseb li em elementi fil-kultura fejn s-sessualizzazzjoni saret wisq. jiena naħseb li Iva, partikolarment meta nġu għal-kultura pop, partikolarment meta nġu għal-kultura pop li tiġi kun smata mitfall, u partikolarment u kol inkwetanti għalija bħala ġenitur, U ma dawk iż-żewġ affarijiet imżewġ ukoll mal-fatt ta' kemm hija aċċessibbli llum il-ġurnata l pornografija Bix ta' il-pornografija ta' aċċess għal kull xorta ta' immaġni sesswali li jiena naħseb mhijiex dak il-volum biss biss u dik il-varjetà naħseb li il-moħħ tal-bniedem ma kienx maħluq biex proċessa dak l-ammonti ta' immaġni, nasib, għasli d dekont kont għengiz ma kontara dak l ammont ta' nisa' arwenin jamlu għaffariet li huma l il-wisa kolla ta' l-immaginazzjoni sessuali possibliti għak, u għara, jgħak inti tifel ta' 12-13 sena u kull ma t-t-ta' t fil-juporn u ta' għara daw l-għaffariet kolla f fejn inti għadek t t il-relazzjoni tijak ma, ma s-sessualità tijak, ma in-ġenerali, ma s-soċieta, ma n-nisa, ma miħak n-nifsek, etc., etc. E, jina nara, nara problematika, spiex ta' bin fen tal idea ta' dan il-kunċet li um, fil-psikologija jisseħmena li għadhe area of proximal development. Mm -hmm which is basically isma tajjab tajjeb li ntuk l stress, għalli jinti dejjem, jow ntuk informazzjoni, jow ntuk l stress, jow ntuk problemi dejjem iktar komplikati, imma within an area li jinti fil-fatt istat proċessom, mux li ta' ntintik peace, biex nablu l ġieta tal-ġim li l-iktar wahda faċli u banali. Mux li għatma l il-ġim nabbelek l-skot belf kilo nalek erfa u naqsmek, sewa, u naħseb li s-sessualità hija parti minna. U għal-ħaris, le, għal u li tajba, vera tajba, li jitfall ikollu maċċessa l-ġenituri u li għamma l-ġenituri. u li naċċettaw li bżon li dan it-traġit ta' tfal jisir li ok, mux faċ li jgħandikazzjoni li tfal jgħibru għet indipendenti, eccetera. Pero, siba problematika li l-kultura tespon li tfal għal dak il-volum ta', sessualita feta d bikrija. Eh, jina, di naħseb fuqa ġon biex nikkommenta naqa fuqa hija il-kultura il, sessualizzata. Ekku, Fis-sens li l-lum, għetnitkellmu b'dan il-perspettiva l-lum, il-kultura sessualizzata li is-sess in ġenerali huwa użat anka mill-kumpanija tal-marketing u vera biex jattira l-attenzjoni. Jivi tajjeb li per eżempju, jekk tmur per eżempju, termini l-axħar li kontruħma, tara, per eżempju, David Beckham bil-boxer. Ovvijament, kollu zaqqu, jivi bissik six su pjanu, Ġifiri, you tara l belen Rodriguez u ġvera. F'ċertu poza partikolari, dejjem bil-kulur aħmar involut. Għax aħna nafu l-kulur aħmar u għal-kulur li viċin il u li ktar li għan għal-sentiment f'minet josservax. Xetni provanajt, l-lum il-kunċet ta' sessualità huwa użat anka mill-kumpaniji l kbar biex jattiraw l-attenzjoni. Issa aħna din f'din is-soċjetà. Iri aħna t ġo soċieta fejn l-lum s-sess u għadiskuss etnoħol u diskussjoni, kolla Li dan jistajkun li jaraw hitfall. Ġirin kum mis jena fxi prime time. Unitkelleb elementi differenti ta' sessualità, anka fuq il-peċir sessuali, fuq l-orgasmu, fuq ħafna kunċetti differenti fejn jidħol is-sessualità. Biss l inkwittija tiegħi fejn jien bħala professjonist issa jiena fejn ninkwieta. Jiena li nejtu għadan li ovvjament illum ibbumbardjati b'ħafna informazzjoni ġejja minn kull minn kull aspett. Mela informazzjoni ġejja mill-YouTube. Uġvera, informazzjoni ġeja minn fuq il-social media, televizjoni, qabel aħna meta konna żgħar, x'informazzjoni kellna. Naqra t-televizjoni Malti u Taljana, ok, min seta jaffordja, uġvera, vera, kellu televizjoni Ingliża, ma ftit, so aħna taljan u l-Malti kellna. U biex nirriċerka jien rrid l-melitenzja l-Furjana, le? Biex nagħmlu l-proġett tal -fom tri fuq Rużar Briffa, għad niftakar nimmur, you know, dawk il-parċmini kbar, ejtri, you know, Illum, għanna bombardament ta' informazzjoni, ħafna minna sesswali. s Li jena l-inkwitiewa it-tfal, anka l-adulti, imma t nkelmu anka fuq it-tfal għonek, u ma trezzati b-informazzjoni, li jistaw jifmu dak li t-jaddu minnu, jidentifikaw xini realta, xmijiex realta, eccetera, di bħalmet għal-kontest tal drittijiet eżempju, ċivili li ovvjament tangod imxajna u hemm qafas legali biex aħna nirregolarizzaw u vera. E, L-imħabba bejn -nies, e, nies differenti u vera. E, Imma jina nsaqsi l-edukazzjoni u l-arfien meċa pari passu mal l-ġijiet u hemm naħseb li rispostija le. L -l -l -ris -e. Allora rridu n iktar fuq edukazzjoni. Okay, Inkomplu, ġiġet jisir -er ħafna, ma nkomplu. U dan u għal-istess dialogu. Inti semmet il-pornografija, Ok? Fil-fat, dik l-istess riċerka li jinsemmejt publikata fifrar tal-2014 sabet l-istess li ħafna nies qed iħarsu lejn pornografija format edukazzjoni jiena dan l-aħħar kollega tiegħi Irlandiża ippubblikat riċerka kienet għad-dottorat tagħha fuq l-użu tal-pornografija ġewwa North Ireland daw sabu, anki kienet il-xokjata, kważi kważi, Kate sabet li tfal u mesposti għet jaraw il-pornografija mill-leta ta' disa snin. Nine years, no joke, eh? Nine years. Li fissa li għaw marriċ jina podcast f'tal-podcast, n-għotna l mux dak li skop, Imma illa li xumma importanti li siru dat tip ta' studi, għaxituna għuna ta' realtajiet barra li forsi aħna maħniex konoxenti jew maħnix arfien għalijom. U id-domanda hija jiena, kif ħanarra, għax irrit jew marriċ it-tfal xorta ħajespolnu ruħom għal-pornografija. Sa' żmien naħna ma' kenniex il-laptop u t-tablet, imma اللي الجوال سكاي كانوا يتشركلوا ماجازينز تاع بلاي بوي و... ما كانوا ليميتاتي هافنا في السنس لا ليميتاتي ما كنا مافتر افتر سكولز ريلاتات ما ما بورنوغرافيه شي تشركلوا بات اه فوتو كوبيز او دا او فلوبي ام بات دول فلوبي انا نفتكر بريزامبيو ما ينكبر منك ماين نفتكر تبو ماجازين وي هات li tkun sraqt minn għand missierek u kun niddaqdam id-dur il-van u għandek it-tini 25 cents għax il-birax kallek id-ġibu. Ekku, ekku. Imma magazin wieħed, l-lum t-tħol fuq l-internet, t-tajp għal trid U l-ċessu għem problema u kol ta' volum fil-fem. Ekku, u għacċessibilita u it's discreet. Ifri, jiena jek biex qabel morts u id-dobajt magazin, jiena rija u rritna għamel witċi. Ma Jew immur f'i bookshop u nibda nara u jaraw in-nies biex nara naqra xemm mhux m'hemmx, okej, hekk kienet illum iż-żaħ kollha kemm aħna żomma aħna bombardjati brux li hemm realtà ta' social media li ovvjament hemm realtà ta' esibizzjoniżmu. Ta' kultant tara ritratti fuq social media fejn tibda you know xqet nara. U ma suġġestivi b'mod. Jiena noħod esibizjonizmu, jena, għamin, mux esibizjonizmu sens ta' ta' psikopatologija sessuali, għax nafu li l-esibizjonizmu hija forma ta' parafelija, li hija ta' parafelija, li dik. ta' parafelija, li Speċi pararafalija hemm tipi differenti ta' kondizjonijiet relatti ma sesswalità u ma' psikopatoloġija fejn persuna tieħu gratifikazzjoni s-sessuali fil-każ tal-isibizzjoniżmu fli tikxef il-parti tagħha tuen un-consenting adult. T'en un consenting. un consenting adult, inti social media mhijiex un-consenting. xaħat, jara xi ħaġa xinti ma' Imma il etni u kważi għem dal-bżon li n-nikxef li l-nifsi f forsi kompromettenti, ok, forsi kuna meditz u kol fin nofso filters u ġifri u sabaħu dalam. Id-drive mek taħseb li jasessuali, jo biex jimmur l special bidu ta' din il-konverzazzjoni, il-xewqa li I belong, li n li proset patata għandek u dak dak il na nibni relazzjoni. Fem l ma jgħidlek x'patata jagħmlulek il-fjammi. Il-fjammi jew jew jagħmlulek il-ħawħa. L-eggplant. L-eggplant imma pesisa eh fisser. Wieh waħda li jagħmlulek hemm Ekku, ara jiena jiena nagħmluli. Jien nemmen li li it can be bit of boat forsi jiktar dil-gratifikazzjoni fl-inerċivi ħafna likes, f'xi kummenti kemm inti sexy, you know, hemm dak l-element ġust ġustament fi żmien illum ma nafx fost iż-żaża hemm bidlix. Kien hemm sa xi forsi qabel il-COVID kien dik l tal tal-1K li kważi kważi jekk inti tirċi v1K ġo retrat, fuq ritratt, inti kważi wa forma ta' status u a benchmark spieċ. Huwa benchmark kważi. 1 k Per 1 k kemm taf dwarhom dawn l-affarijiet? Kemm fil-kultura? li kontetnejt uwa huwa li għandek dal element imma għandek dal element ukoll li kważi kważi l-lum għaw il- kif daw dal element esibizjonist li kważi kważi jien għarrit nikxef li l-nifsi mux biss il-ħax għet fil-ħajja imma u koll, imma il-punt għadan kollu għalli għakman id-devjawx, għalli għakman id-devjawx, li fdil-kultura sessualizzata, jina n-saqsi, kemm n-nis, kemm n-nis għan n ġenerali, għandhom edukazzjoni sessuali biex jifmu u jiddeċifraw dak li jaraw Di bħal-kas tal-pornografija. Il-pornografija nafu li għallu għala forma ta' eroticizmu. Għax xinu l-erotiku u l annon u l avventura u l kurzita insomma, eccetera. U għallura fil-pornografija intettara' sa li l minn min l-element sessist fil-pornografija, li għajja warbu dak it tipta ta' argument minn li għu importanti għal-issa minn nofs. Ma għandek realta, John, fejn persuna jesposta l videos differenti, ta' modelli differenti, f'pożizzjonijiet differenti, bistejer differenti li jikkejterja għal kull fantazija sessuali, għal kull immaginarju erotik li huwa legali. Ovvjament, li huwa legali. Għax tajja plina nejt, fil-fat, qabel il min mintax konna, jek min sejz, bada kizmin il jud Committee fejt tħolli, jiv il-Kongress fejt l sessuologija ta' għana, konna publikajna ricerka fu li ta tal-pedofilija u ritratti, ecc. Ma tajja plina barra li biex inti t pornografija legali, Musa kalma legali xfija tinkludi kollox, ma t-istax taċċessa bil-rotot normali kif inti tara l-pornografija b normali, għan sejħu la speċi normali, inti tittaċċessa rotot oħra. Imma li jatnejtu għadan li ovvjament nafu li l-pornografija taħti u mill l ta' xinip il-sessuali, u għala sesswali il-sessuali, u u għahna nitkelmu fuq u għahna nka fit-terapja nsemmu u nemmen li għanda tkun parti mill-edukazzjoni sessuali għana. Li għahna nedukaw li tfal fuq il-pjaċir sessuali dwar li jina nkunna fiktar il-ġismi minar r-mistħija, without shame, without guilt, without shame, you know. Imma l-pornografija ta' tibbis jisu fesad ta' sessuali, ta' l għal-pjaċir sessuali. Hemm diversi elementi oħra fis sessuali li jistaw jikun importanti bħal muma li jistaj kun l-sess u forma ta' mħabba, per eżempju, l-sess jistaj formata forma ta' kif jina nħosni għacċetta' tiktar. Is-sess jista' jkun ta' forsi konnessjoni mal-persuna mal persuna l oħra forsi. Għal-kull mm -hmm. ħatti fissera darba kelli ftit il-konversazzjoni ma' eltin aw ta', ta twil fuq is sess Fuq l-esperienza ta' għana fuq l-esperienza ta' għana ta' sess, aħna meta konna adolescenti. Għaxi ħafna minn daw kolla jitlu jilabu wahda mal-oħra. Għaxi nti mela ta' l sess ma tfajla one għan status, ġonna għamel s-sess, għandu kif għandu tfajla li għamel s-sess maħħa Status, mela mal l-boys jiena erbaħt tlajt zewt skaluni. Tu il-pjaċir ta' sess pjaċir fieħi n-nifsu. Tri, e mela di għamlet somma għarblet f lil l-ġon mallija u d-deduċiet li jena tajjeb namel s ma' ġon mallija,

u jamlek ħafnik tar konfus mill-li Ma nasbis li tista għal-kollu xiexxejjen il-konfuzjon li hija speċa l-interazzjoni inizjali u naspanka ktar tard fil-fħajja ma sess, pero daw la farid li jettajt inti nasib u ma vitali li nindirizzaw. U vitali bħal mu vitali aspettazzjoni reali tar-relazzjoni sessuali fit-tul. Ġiviri jiena dejjem inħobb U fil hija dinamika li toħlo Ester Perel. li hija sesswologa psikologa u anke riċerkatriċi Bazata i Belġjana bażata ċo New York. fejn it-tekilja dan id-dinamika interessanti tan-timi ta' għerratuċizmu ħarġet ktib eh, l-ewel id li ktib taħħa kien eh, The State of Affairs, un um bat kalla ktib u Mating in Captivity. U diħol u d-dinamika interessanti. Ok? Eh, Issa okay? eh, vera libt min tal-pornografija għammu l-lura li Xol id d-dinamika tan timita u erotiċizmu. Li xin intimita? L-intimitajja li jintan tinsir vicentijak u tant jitneħħew il-maskri mm. kolla mm. Mm. li jintan tinsir nafek, tant ir-relazzjoni kważi sir prevedibli li memxiex nistan sir naf xanajtek kiktar, ok, li kważi nsiru ħagħa sort of, ok, li jintan di argument. Kontro dan interessanti ma nejdluż jattart. l oppostanti meta xinu? Tejt Ester Perel. L-eroticizmu. Għaxinu l-eroticizmu? Uwa l iskonoxxut uwa l-avventura, uwa l ġdejt uwa, l uwa l novelty. Mela kważi kważi, allura billi dawedin fuq poli estremi, iktar kemm jena nsir intimu ma, ma persuna, iktar etni biet minn l-erotiku. Mm -hmm. Allura, il-xol ta' nuwa kif risk into safety? Kif xan l-avventura? F'dak li u għantik? Kif xan daħħa l-element tas f'dak li naf diġa? U dan u għadjalogu li l-kopji u s furtan ma' xarfin fu għad din id-dinamika. U għalek, kem nintaqaw ma' kopji li għidu l-ek sir nisna zewx taħwa. Jina għabel il-Covid fjannar 2020 kont ktib ta' artiklu, jistaw online, e, sir nisna zewx taħwa. Ok? Ika li aħna nisimaw għadna użjam fi kliniku taħna, fej jiejdu lek inħobbu ħafna, jew inħobbu ħafna, inħobba da' zdaw lajnejja, ma' naħamel xej minħajra, jew minħajru, insomma, imma sessualment. Şey. Mem, şey. mm -hmm. mem xej. Ma xej. Mur biex namel il-sessu ma jitħarrek xej. Şey. U għallura dan hija dinamika interessanti li aħna inħoss jiena hemm bżonn edukazzjoni relazzjonali anka fejn jidħol adulti Dawn huma l-expectations li fil-bidu ta' dil poddata, John tkellimna fuqhom l-expectations li anka relazzjoni sessuali tevolvi li aħna zewċ minis jħossu minn fatwati jew li taħdem kważi kważi biex tiħunejka f'postijiet naqra l-legali bil pulizija jħabtu l-ek mattija b'daw kil reali għax kif jgħid il-reċerka turf f'da suġġett f'Sternberg li għandu teorija famuza ħafna di triangulation of love fe kif jħuħlu differenti di misna semmejna fil-bidu kol dan u għawet min dawk il reċarga tur l studja l-imħabba u kollu u l differenti okay jek min sejz bħal xie tipi ta' imħabba u bl-ingredienti fija f'din il-triangulazzjoni tal imħabba jajt li fil-bidu tkun infatuazzjoni tkun passjoni Imma, ija, kważi, kważi, miex reali li dik l-intensi ta' t tul jattu li zminiti, la' lix, għax t għax t le. għax dik il-forma ta' enerġija, l-infatuazzjoni l-passjoni, t koll, tevolvi. Forum oħra ta' enerġija, bħal l-impenn, commitment kommitment u l-intimità. L-intimità mus-sessuali, jirreferi għalija. L-intimità psikika, cioè l-vicinanza ta' zewċ individu Ovvijament, il passjoni tiqpa imma tnaqqas mill-intensità tagħha biex tinbidel forum oħrajn ta' enerġija żejħol hekk. Ma nafx kif kħan il-parti li ta’ konverzazzjoni mingħajr ma' being excessive to revealing, you know? Bizjet minn 20 sena esperienza, ISS joffru għazla kbira ta' dwal, plakek, suċċijiet u għacċessorji elettriċi ta' kwalità. Zoru għom ġo għaxħorum ta' fl-imriħel, jom kella fuq ISS.com.mt. Ma sal ta' Derek mux tranzazzjoni kif ġipu laħħa, fejn apparti tin qeda blifjen kwalità se tiġi mejjusa biex jissawar l-arfin tiegħek dwar dak li qed u titma' lil familtek. Biss jek m'għandekx il-ħin ta' disa' fejnhom il-belt, ibad WhatsApp li Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. li il konversazzjoni kif qed nibnu jena u inti u tista' u Huwa ħafna li qed ngħaddu minn teoriji li huma kemm xi astratti huma mbagħad qed f f'esperjenzi personali um, u anka f'eżempji prattiċi ta' xwieħed jista' jagħmel. Naħseb dak il-bilanċ qed jintlaħaq u naħseb tema fil fat ta', di ta din il konverzazjoni hija -ja il-bilanċ. Bex ta' meta saqsejtek l-għan tal-ħajja xeno, għat li li dirin nexie l il-kunċert, din l-armonija, ta' ekwilibri. U għanka, issa meta għat t għat fuq il-sess, għat ta' idli kif jena ħajr-nexie li nġib il-riskju ġawa xaħġa, għasajf. U d għalija, d u kol u jħet mill- U għed kunċetti li meta internalizzajtu u kol kien ċaħġa li kien naqta revelazzjoni għalli, ċaħġa li għallimni dwar kif għandi nġipruħi f'kull moment kważi li inti il-bilanċ uwa, nasab jista jieġi spiegat fil-kunċet antik per eżempju għal ħafna bħal tal-jennen jeng, sawa, id-dlam u d-dawl.

Wahda mill iktar affarijiet li aħna inħoss jiena fejn tidħol is-sesswalità. Okej? Inħoss li rrealizzajt is ovvjament din hija l-esperjenza tiegħi, l-esperjenza tiegħi. Inħoss li saret ċertu livell ta' ta' ħsara kultant li jisu enfasizzajna ħafna li ma narawx il-xuxin bħala oġġetti sessuali. Kemm il-darba smajni, jahna unik brudi taraw xie xuxin bħala oġġetti sessuali. Ok? Jina nejt il-lum, jina nejt il-lum, li jekk ma naraw xie xuxin bħala oġġetti sessuali, u għadifiċ li ħafna li ndaħlu dan il-risk into safety. Li jina inħares anka lej il-persuna bħala għodda ta' pjaċir u koll, ma emmek ti tħollim u koll, mela le, li jina t-nara l-persuna l oħra t pjaċir li na t-nilħa, t-niprofa nilħa, sa' u salija, il-bżonni t tal persuna l-ohra. U għallura dill ideja ta' kważi kważi li forsi nasalnej ġeja ħafna mill-kultura kattolika di, li ma naraw xurxin bħala oġġetti sessuali, jista' jkun mill-esperjenza tijaj din li kultant jista jkun li saret iktar xsara mill-li li kważi kważi s-sess ġibniħ bħala ċaġa sagru. Ok, bħala ċaġa sagru, meta s-sess mux, s-sess u għanka u għodda. Ok. Ma u għasagru u kol, għetni fem sew. Ovvijament, skont mu psagru. Skont psagru u skont kif tħares leħ. Ġivri s-sinifikat ta' s-sess u għal-kulħad differenti. Kif għed, min u għodda ta' mħabba, għaw għodda ta' konnessjoni, għaw għadan u u għaddaw kol ta' pjaċir, għaw min s-sess jarraħu kol bħala biex qed nħosni ktar maqut mal l-partner tijaj imma u element biex għanna nkunu we recreate ourselves, forsi l-lum għaniprufaw xi xaħġa li forsi għatma provajna u forsi li għahna għedna, yes, let's give it a try. Ok? Ibri, dan it tip ta' dialogi, dan it tip ta' dialogi li nħos li kultantuma jew forsi nibżaw nittakiljaw, jew forsi naraw bħala maħmuġin, meta dan kollu le, muwix maħmuġan, għanzi kifet Li, ok, is-sess uwa dak dakkollu kollu li jinti tazel li s-sinifakati kolla li jinti tazel li tatieħ imma li aħna naraw il xuxin anka bħala għodda ta' pjaċir, jista' jkun anka fattur li jgħin biex iżomm il-fjamma tixel fit-tul. Fl-aħħar mill-aħħar di hija ġon waħda mill-isfidi ta' relazzjonijiet long term. Ndi, aħna nafu li llum diversi tipi ta' relazzjonijiet differenti, ok? Eh, short term, long term, open relationship, hawn ħafna tipi. Il-nisa mbarret jażlu forum differenti ta' relazzjonijiet. Ovvjament l-iktar, waħda mill-iktar تيح لنا موية لونج تيرم ريليشن شيبس. إما واحدة من اللي سفيدي أمد فرصة يب إما كل حاجة في في ده للأماد نقرأ تصفيدتي أو إياه كيف حنزوم مررت في نفس سؤال تاعنا في التوس بس هم متى ييجو طفل اتصدره. واحدة من المواد يادين ليه إحنا ما داي أوج ندخل كونفيرساتيوني دفيتشلي وما داي أوج نتتحياو خفنا من خصبية لفوري. يا أحنا استئسيت شن صراني iċċen -sor U sorajnijjo Uwa dan il-dialogu il miftuħ li emżon li l-kopji ikollom. Kif tamlu, da, da tibta dialogu, kif tamlu f-spazju li huwa eh, sigur għaz-dewġ partijiet, għaxem ħafna riskijif da tibta da tibta negozzijat għaj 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 nista jien per eżempju nħosni obbligat li naqdi l il persona u wissa speċta mela smajt dal podcast u mort u mortu ma u mort il mara mara tħobsa obbligata għax kif qed l klim jiena perswadej Italjan da tagħmel xi xorta taħt li hu mbagħad iktar il qoddim jaff li parteċipat fih. U ovvjament diskursata vera uh, vera diffiċli. A part li jinforsi jaf, għat, ma najdil għal-mara per Kif, key, xinu l-approċ? Em -xi tip ta' teknika biex jġu salva gwardijati biex inti sajt kollox biex. Le, għara, jiena għara, da' suġġet u għatant, kultant, jir minn kajali għetnit <coughs> kellem dil-facilita' fuq, dan u għasuġġet li dejjem ħoloq kontroversja x'immissanka mhux biss l-identità tana, imma immiss, l-ġisem tagħna, aħna sess ma nagħmluhx bil-kliem. Aħna s-sess nagħmlu bil-ġisem tagħna issa għandekx family pek, jew għandekx pjano like ġif six peck xi cristiano Ronaldo. Okej inti tagħmel is-sess b'dal l-ġisem bl t kollha li fih, eċċetra. Li fis li ovvjament s-sess jinkludi jiena nħossni tajjeb, erwin. كيف كان انت اما كوبي اللي يدو لك ينسس ما نعملوش هروين يو يم ما نعملوش في الدول في دلام، اوكي okay? وش انت تدخل اكثر في الفون تاعها وفهمت يكون ام ديفيرسي المنت فوص من سيغورتا في, في الجسم تاعي اي اتشيترا او موش وش فاش لي انت تفتح شرط فانتازي سيسوالي كون ثلاث مال بارتنر شي ستا يكون لدول فانتازي هي يقول انه اصلا سيغورتا في البارت الاخرى شي كيف تفتحهم jina jasuġ noqta attent kif nirrispondi tali tali domandi ġon għax kull kopja mbarra għanda l-bżonniet taħħa, għanda l-boundaries taħħa, kifet il-kopja mamula minn zewċ individwi li jista' jkun kolla kamu mandom l-imperfezzjoni u l-insigurtajt taħħa. Taħsab li bħal daw li għak forsi inti tħal tal-jom, daħt ta' konverzazzjoniet, għandek bżon professjonist biex jenek t-proċessom daw t ta’ Iden, mux neċessarjament, u ġver, il-kopja tista' jkun li jis bil-mot il-mot jissir iktar komda fi mis jissuġġet, għandek kopja li l-umet jazlu li, ok, speċi jieġu imur professjonist, għanzi u għatajjeb li għamluwek, ma mux kull kopja, jkolla bżon dak il-proċessina li għetnej ġon u għali, per eżempju, fantazija sasswali komuni, sawa, ija li jena jkolli sess ma' aktar minn persuna waħda f'daqqa. E Sawa, issa. kaj li dani fantazija sessuali jistajkulli jena il-valur tijaj, il-valuri tijaj ma jippermettux. Mela jien kifħa minna jirman kisser, u għan minna jirman ikreja in fil-parti l-ohra. Għax jistajkulli kifetta talek jena għabel f'dil-podda ta' tkellin fuq il-self-esteem, fuq l-autostima, għaxan t meta jena t-naddi informazzjoni lil-partner ti għaj, dik it tip ta' informazzjoni ħatkun moderata, mux biz bis sigur tramit e sigur ta' relazzjonali, ħatkun moderata u koll. Bdik li jena għed tiktar qabel l-lum, fejtħol l-autostima, li iġifri jimmi nix attrajenti bizzejja talik, ma jien iġifiri ma dekx tarani sabiħ jew speċi sabieħa, għalfejn għed t din il-rik, U mela dik hija option waħda. Option oħra hija jista' jkun li il persuna tħossha li le ma jien ma rridx dik. Hija fantażija li jien għandi ma jien ma nagħmilha għax dit mur kontra l-kredu tiegħi jista' jkun. Allura kif nistgħu u għaw mhux l-iskop ta' dil potta tal-li nidħol f'dak it-tip ta' tarkejjen, imma hemm diversi modi, jiġri li aħna nistgħu noħolqu speċi scenarju immaginattiv, ok, fej qed niprofa noħlo xi forma ta' kompromess f'dan kollu. Bħalmet mu faċli, imma għalek għalek lebda person għammu mind reader u għalek da suġġet tirit jiġi diskuss. li ken nil-taqaw fi xolta għamma kopji, li kunu għilom zmin twil flimkien u xin issaqsi għom minntom li tkellimtu. Dwar is sessualita ġili tkellimtu fuq da suġġet. jajdu lek leħ, Jew jekk t-kelmu fuq u t-kelmu b-mod tant-ristret. Għalfejn il-bnidem u għadak sekk beżan mill-li għabadom daw il-sujġetti. Nafli jemmu fjament l-influenzi kulturali u l-influenzi religjuzi. Għalfejn il-religjon għamlet daqsek enfasi fuq il-sess li li kun daqsek xaħġa proibitiva. Ele, u jħed irid jara la law l-istorja hija ħafna wkoll ovvjament anke jekk tidħol fi żmien ir-Rumani pereżempju u vera. Ir-Rumani kważi kienu liberali ħafna, kważi libertinaċċ fejn jidħol is-sesswalità u x'vera. Rumani ma tantx l-Grigi naf naf iktar speċi Il-Grigi kien hemm il-Burdelli, you know, u ovvjament tul iż-żminijiet diversi imperaturi, speċjalment anka Kostantinu, u vera, prova joħloq ħafna jisu stabilta' u kif is soċjetà u prova importanza anka zwieċ, għal-evax, insomma, eccetera, mm -hmm. U jisu jiena anka, anka l-inħossu e, li dinja jisa xaħġa, ġon, jisu fil-kif fil, fil-psike kollettiv, li per eżempju, minna u ġeja d-domanda tijak, Anka tara it-tfal, per eżempju, jinn t tifel għaj, per eżempju, in l-penti, u jdur madwar il-kamra, u kapaċi li yeidli, Yew, bhala, Issa, li jgħidli, papa, intandek bħaldi, jew jgħidlek, papa, intandek bħala, ux? Issa, hemm it-tendenza li jinti d kemm ġuħan, pastas, il minem, li hija reazzjoni, re forsi jina t-nidrammatizza xiftit, imma, imma, imma kultanti hija reazzjoni li hija possibli okay? mm -hmm. u, er u U emmek tibda ħafna laħafna xejm, xejm sessuali. Issa dan selli biex ma jkun hemm xejm. Aħna noqdu nduru d-dar erwinin, hemm dik il-perspettiva u, -u ntqajt anka iġvri ma' familji li jaddottaw dit-tip ta' perspettiva. Ma mux bil-fors għanna bżon nadottaw dil-perspettiva biex aħna ma jkunem xejn, u li meta jkunaw daw il-ċirkustanzi, jien niftaħ dialogu, speċi ma tifil isma, isma ġwan, billi saħan kunu ma l-oħrajn, ta' aħna ġeneralment li namlu nil bċertu mot. Mela, mela, I am normalizing, etna mela, għax jek kinti ħatkun fċertu post, mux ħatqodza ekbarra, per eżempju, uwa, l-istess li inti jekk inti ħatorqot, ok? Tista toqgħod kif inti komdi, ċertu livell ta' normi tas' issa issa hawn min jgħidlek imma daw in-normi tas-soċjetà hija forma ta' xejm. Hija forma xejm bil-Malti mhux kelma għalija, il-kelma xejm id-definizzjoni tagħha hija the fear of disconnection. Nibżalek jien ngħidlek xi ħaġa fuqi Nibżalin ti mux xatara niktar f'daw l-pozittif. Nibżalin ti mux tar'ani, niktar l-pozittif. Ok, walek il-xejm, il-xejm sessuali, anka fejdi idħol dill-issju tal-omosessualita, nibżali jek jinnejdlek li jinn gay. Nibżalin ti mux tar'ani, niktar l-pozittif. pozittiv nibżali jek li nejr għal-peppi. Nibżali jena mux xanipa. U xinu l-antitodu ta' xejm? Teknikament jgħal vulnerabilità ma' tfisser li jien nitkellem. Ma' l-iktar kemmela jgħin għattifell, tinsemmi t-tifell, t-tifla, whatever, f'dak il-moment, sewa, qed ipoġġi podġi ħaġa li jgħal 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 ħafna jgħal aħna jgħal jgħal kultura ta' jgħal u jgħal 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 żejra u jgħal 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 noħloq dialogu jekk f'dak il-moment it tifell ma jirriċi l-bess il-penti, I don't make a fuss out of it. Forsi kunem m-okkazjoni uħra fejn nerġa noħloq dialogu, dialogu, dialogu miaw. Ok, ġeneralment mm. it-tfal when we normalize, uh -huh. the more we normalize daw is-situazzjonijiet, iktar namlu ġit kam għal izvilup taħħom u kam biex id-dar u boundaries. Għax ovvijament, il-normi, kull familja għanda l-boundaries taħħa li u Kull familja, kull soċieta. Kull familja, you know, ġifdi miex kwisiet antikwati u mux kull familja għanda t-deċid iż-żewċ individwi jazlu li għamlu taħħa l-boundaries. Għalija, Eh, Ma dik li spiega ta' kif u għandu jimmitiga għal din E, nasib ta' vera tajba. E, pero, nix ti niprofa forse flim kien kontemplaw, għal il il-kulturi ta' għana dejjem tefaw, mux dejjem, ma ħafna drabi tefaw il-sess f'dik il-bracket, għal il-knisja għamle dak l-enfasi kollu. Jina għandi xieħ sebijiet, dwar uħut minnom politiċi uħut minnom soċjali, uħut minnom iktar forsi eżistenziali. Pero nishtiq minna għak taj li kif tara għalfejn għamilna daqseg biex għam għamilniġ fuq għam li għam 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 li fuq is sess Ija għam li anka kif n libsu s-sorijiet, kif n l taf kif ma e, no, met, t il-knisja bil-miniskert. Daw l-affari, speċa kienu xaħġa ċentrali mit-talim tal-reliġjus. Għalfejn, għamilna daqse kem fasi. Eko, dik kienet wahda mill iktar jisu domandi li, jena jisu, xanajtek jisu dejjem Xol it li kurzita, jisu ila li jiex jisu da' suġġet, specialment aħna semmejna l-knisja xina għet għet sens il-kredu ti għaj fil-ħajja personali ti għaj. Jisu ek, il tas jiex da' fuq u u anka ħafna komunitajiet li naf fuq level jisu personal, jitkellem em close nes enormi, support each other fuq kull level. Umma ma' emma l-xurxin, ħafna għawħafna komunitajiet li kultant as-kont jena, li tant ma' supportive għal xurxin, eccetera, u ma' open ma' xurxin, jenu l-xurxin, imman bat, fejtit idħol ħanitek jiso t-tema, tema, tema sessuali, sewa, ee, emmek jisna, kif tegħi, jisna, u għazin jew ma nitkellmux fuq u jew ħadd ma fuq ħajja sesswali dik privata u zomma privata. Okay? Issa jiena nħoss li jiswem hemm diversi affarijiet li wet jista' jitkellem fuqhom f'dan f'dan il rigward Waħda minnhom hija kif jisw f'ċertu epoka ta' fejn tidħol anka anka l-Knisja. jisw kien hemm min mhux knisja biss anka l-kultura, l-kultura in general, dejjem ħarisna li l-ġisem bħala dnub. Okej, okay? kważi kważi rruħ اوكي okay. كيف كيف يسوال من يم من الروح وجفاري بارتي من الجسم اللي تاينا لا ما نسمى هذيك يعني من, من يم اما يسو ام دال المنت للجسم هو ادونستيكو هو كوازي كوازي باش يعطيني البياتشير بموت ايغويستيكو على الاخر ام كل حاجه اللي تعطيني بي, سبيشي بياتشير ħasservi e, ta' xkiel, ok? Għas-salvazzjoni, e, ar relazzjoni ti' għajmalla, insomma, eccetera. U din nħos li għatema li baqat ħafna nka fi trobbija ta' għana, il-mod il per eżempju kif nħarsu anka fejtħol masturbazzjoni. Jgħi għahna nafu li anka l-masturbazzjoni, ok? Ja autosessualita' u koll ok? forma u kol ta' espressjoni sessuali personali, immovjament fil flitos kattoliku, ok? Ija attivita li miġet wassal l-ħajja u għallura jisu sort of jisu ġiet kif tejda, mistmerra u d ħafna l-element tad d-nub fija. Issa jiena, speċi dik jaspiega wahda, maħankom d-niftaħfu, fuq, għan bat jem spiegi l-fejk nisja tħares li ma nespandux laqqas il-diskursata wis, imma marbuta maħħa ġon. E, ma fej masturbazzjoni u li għad nub u, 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 u kena mħafna din din jiena din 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 bħalmet jimma vintajt lebda rota, imma nis li jaħdmu kol fil-kamp, kif ħanajtek jisu provajna u immerġ nisli li forsi bħanna jivvalorizzaw il-fidi taħħon. Imma ikunu mux miftuħina dejuni daw il-konservativi liberali, imma li kunu marbut imma dejjem Jindajem iħobni, titkun marbut ma' realtà kella jissir irrelevanti dikja r realta Mela ir-realtà hija li aħna Hemm mekkaniżmi bioloġiċi fina. Hemm l-abtit sesswali, lix għaliex l-abtit sesswali baxx problema u mhux l-oli. Li persesswalità fis-sesswoloġija huwa dialogu ongoing. Ok? Darba li s u 80 tmeninijiet meqjus bħala problema sesswali l-lum madux. Problema sesswali dik li ħana l-abtit sesswali ipoattiv. Ok? Li huwa meqjus bħala bħala problema, bħala problema sessuali, imma allura jisu illa li, għax aħna mekkanizmi biologiċi, em-kimiċi fil-ġisem tagħna li aħna abduna lab -titsaswali, lab -titsaswali l abtit sessuali, l abtit sessuali waġej anka mill-element anka ta' prokreazzjoni, jekk jekk inti li ta' is sess jisek sejri l-barrira ta' tal blat ħat ma jgħamil is-sess. Li kikumemx l-element ta' pjaċir, ħat muħajfittarġi s-sess u l-prokreazzjoni Speċi full stop. Issa, tejt l inti tħares li jessis bis para prokreativ, l ħal lum il-prokreazzjoni s sirf fil-laboratorju ġiviri anka s-sess fuq level prokreativ. Le, ma, li jem il-funzjoni tal-pjaċir apposta biex biex li ma kienxem il-speċi ma kienċi s-salva sawk. Ekku għaf fat fil-fat, aħna l-un, aħna u mill l-unika speċi, ftit speċi, minn sejr zbal, li il-mara, l-speċi mara t-esperienza l-pjaċir pjaċir s u l orgasmu U aħna maħniġ dipendenti fuq iż-żmien matul is-sena. Il-qtaqa semċertu ċertu perjodu l-annimali fej fej jaw di dak it-twerzi aħna finna għanna it-tribun sejħela li jibdew jena. Aħna maħni aħna l-abtit sessualita għana muġ gvernat lab l u abtit bħal kull abtit iħor u jistaj varja da bħal l-abtit ikel fil tabal, Umbat titħollok e-mail naqra jibsa u għalek l-abtit u l-abtit sessuali u għekku u Imma, getting back jisu għal-punt, Isu għal-lura kull pjaċir li ma jwassal xalħajja ħajja kintu li zmini d dajjem meqjus bħala xaħġa ħazina, Isu jekk di l-attività, i-attività egoistika, kważi kważi edonistika, ċoja ħatwassal bissal l awtopjaċir u miex miftuħa Mela dik huwa ħan sejgħu l-wek jisu d-nubu li namlu. Issa jina għawek blabda moderiti nejt, jina għunek miħieċ ovvjament biex la in isru xie autorita tal-knisja, ġifri Minnke jina xie kif evolvi din id-diskursata, ma ħassejt bħal-metu il-repeti għattini darba, speċi ġon, li għandin namel imwadda pil-bajisti biex jena nħossni ktar liberu anka miegħek u anka min qed isegwina ma n jisna jisna nduru mal duru ma l-lewżat. N-għara buxa ħagġa Imma jafema u koll

u l-idea li, li il-ġisem kien dak li arbek lejn id id fil-verità fil hekk huwa, ġifieri inti huwa ġismek li jgħidlek uh, isma' uh,

primittivi li ġeneralment nasoċjaw, mux ġeneralment, u mal il parti bestiali ta'na. L-affarijiet, jina il-bnidem narax, jisum maqsum fitnej fil-psike, fil tijaw, li jara il-parti tijaw li hija il-parti primittiva, biologika li titnessel speċta mill-evoluzzjoni. Mbatt għandu l-parti l-ohra li l-idejal, li speċta jgħja, kważi li l lend minnu, imma imma hija xi ħaġa li hu dejjem jipponta Jien figuri bħal Ġesu Kristu, bħal Alla, bħal Buddha, huma ma daw l-immaġni li, li, li fihom niddepositaw speċa il-karatteristiċi il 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 ideali tal-bnidem. Xinu nippuntaw un U Unasib aħna bħala bnedmin għanna daw iż-żewġ dimensjonijiet, il-parti li hija l-primittiva li għandha bżonn tikol, li għandha bżonn tagħmel is-sess, għandha bżonn tolod, u dik li tixtieq li tixtieq fil-fatt tkun. Ġifri, skużani, kompli Issa lilen mill biss, il-knisja speċa tikkristalizza dik l-idea fl-idea ta' meta inti flok l-idea għal ġisem Mela il-każ Um, pero naħseb li minn li, li id huwa kunċett ta' bosta religjoniet ġudeo-kristjani fil-fat. U um, wkoll u um, indikazzjoni ta' meta inti għet me id-dnub, jow meta' ikunem ħafna nis li għet id-dnub, ikunem minn as-koezjoni soċjali. Sewa. So, eh, uh, għandek. So there is a kind of like a sociological cohesive uh, factor at play. u allura naħseb għalek biex ta' Eżat, u għalek per eżempju, per eżempju, meta b'dew jgħatu l-istatwi, jow kif jgħajdu li u għaxira li telbes u le, għax nasib l-inkwiet u li meta jgħinti tibda tiftaħ il-bib għal dik il-bestja, meta tibda tikxefna għakosċa f'daw t ħares u f'daw t-ħalli l parti primittiva tijak tibda s-sibsa għaja ġofik, il-blinkwiet huwa li jek il-kol nibdew namluwa, mela unbat jibdew jħorġu l-partijiet ta' għana u b'konsegwenza tinħala tinħolo instabilta soċjali. Naqra memus ukoll għandek l-idea ta' il-problema tal-paternalita, li għal żmien twil kienet vera kienet impossibbli jekk inti ik mara li marret maħat tarġil ta' fi żmien kienet impossibbli tkun taf ta' minnu it tifel. U b'konsegwenza, il-Knisja wkoll kienet tispiċċa ġor ħafna minn dawn l orf Teorti, tal-paternal investment evolution Li inti kważi kważi ġon, jekk jiena, mela raġel jista' kollu mit tifel f'xar. You know? Imma mara u joħroġ jibba bandira bajda. Imma mara meħabbat tgħala u li tritti salvaguardja daw ma teoriji evoluzjonistiċi msejħin. Ok, teori evoluzjonistiċi li huma uħut mill-bazi ta' fejtitħol s-sessuologija. Il-mara meħabbat għala taħħa u li tit-tanka t salva gwardja li għanda rizorsi biżejjed biex għan mbagħad qisu ġara darba jitwiret insomma tarbija tibqa' tazel partner li hu iktar affidabbli. You know, it-temi li ok, okej hemm il-kritika tat-teoriji evoluzzjonistiċi, anke jinstess għand il-kritika għalihom, imma Emm elementi li nistaw nijħdu għal-ħajja ta' għana biex nir-respondu għal id-domanda għal fejd b'nijedem tul izminijiet ħares, jew blima mod ħares li jessess għal biss Emm fattur biologiku interessanti li jester perel dik l-autriċi li semmejt fil-zajri, li semmi, fil-fat għet minn kodba taħħa jismu mating in captivity. U li dinja għal-realta li aħna u għet b-mod sfacċatek, għax jinn naħseb li dinja parti mill-edukazzjoni taħna biex għanka jkonna relazzjoni t-sani u li għatuna soddisfazzjon li jibqaw kemmu għapossibli kontenti fit-tur, li jar we are mating in captivity. Għahna nafu zooloġisti għalmuna li malli li t piljon mal-junessa, għara ċertu zmin li l u li l-junessa, ma jibqawx fit xuxin, kollog d-bidder il-partners. Mux partners, insomma, xejdu l Ja, insomma, l-annimali, you know? U sa minn perspettiva sessuali, minn perspettiva sessuali qed li inti tkun ma' persuna għal omrok mi ħaġa ja, reali, ċoja mhux reali, mhux reali, naturali, skużani, u l il-kelma tajba. Ovvjament il bnidem volva tali li mhux biss il-perspettiva sessuali li aħna nagħtu importanza, jiġri kif evolvejna il-long-term relationships hemm valur kbir fihom fejn tidħol investiment emozzjonali, ta' tfal, ta' koezjoni, ta' mħabba forsi u ta' sinifikat, ta' sinifikat kokostrut li għahet nixiħu fl-imkien anka investimenti finanzjarji fl-imkien somma, eccetera. Ok? Imma realtà li hija li minn perspettiva sessuali, Fil-fatti naħħob nejt l-infedelta hija antika daqs kemmu għu antik iżwieċ. Okay, Għax الانفدلتا مانيش خندخل فيه اللوم باش نكلمناها من السياق اخرى. وسوبجيتي خور كومبليس الابورات مانيش خندخل فيه، واش هو فيرامنت كومبليس. ما واحده من الفاتور تاع الانفدلتا اي المنت أم امراجوني خفنا اخرين، ما واحده منهم اي المنت سسوالي، المنت افنتورا، المنت البرويبيت، اللينا اش فرات انفتش البرويبيت، تاكلوها برويبيت كاشي għan fija fjamma dak li huwa projbit. U għalek jiena għet u perel ta' enfasi li l-kopja il-ħin kollu t-diskutu t-dialoga fatturi ta' kif għan daħlu dik li risk intu safety. Kif għan zom l-avventura sessuali emmek min għajr man il-boundaries li għahna bħala kopja bnejna tul l-izminiċ. Nistaw namlu differenti Jirina, jina nintaħ u kopju dal-punta. Li anka, anka, jux vera, jisum s-sess jisir mod ritualistiku dejje. Dejjem fl-sess xin, fl-sess jom. Dejjem l-istess, you know? Waxna nafu li issa, if it works for them as a couple, bella okej. إما إحنا نعرفوا والروتينا ياهم كتانتي علينا الندمين، ما كتانتي الروتينا تسرق spontانية تا، السهافتنا من سيد اسمه شنو كلوكي تفعل، كلوكي شغل، كلو شوا بوبوبوم بوم، إكو دي كيا الحقيقة، إما لورا الكوبيا أشخنا عملوه إحنا بشكم يستاي دا كون دان دا نر risks into safety إن داخله، كتانتي كون ده جون شو شو هتزارد، ليه احنا نبدلو يناف في الحين في نعمل الساس. dialogi fuq pozizjonijiet. Eh, anka dialogi fejt jidħol is sessualita Kemm huma importanti dialogi fejn jidħlu l-intimità li aħna anka għax huwa marbuta affezzjoni Ġi kemm niltaqa' ma' -ken koppi li jifqu u l xuxib mod profond li anka wafqu jbusu l-xuxib mod romantiku. Dik li aħna bil-Maltin sejħu la tintreda. Kemm niltaqa' ma' li waqfu jbusu l-xulxin b'dak il-mod dan kollu ja għatma dinamika John? Um, Lillin mitfall. La darbet najdu li aħna bħala bnedmin għanna dil proklivita li kolna partner sessuali diversi. Għalfejn u jħet għandu jinvesti f'long term relationship. Kifed, John, jina naħseb li um il-long term relationships unbat għandhom e warbu l-iċi ta' tafidi. Eja warbu l-iċi ta' tafidi, whatever, jew l-kultura ta' insomma. Ina n-emmen il-long term relationships unbat, appart li jgħatu għafna stabil u sense of belonging, għax ħana xedna fil-bidu ta' tanka Okay, poddata Sense of belonging huwa għaxħadan ħafna importanti, ġon. bħalisset nisimaw ħafna nis li naħħuruħom, you li, kunu disprati jitlu fi krizi. Aħna fi xol tħana nil-taqaw ma daw il-realtajiet u koll. Wahda raġunijiet ja possibbli li l-people apart l lose meaning, sinifikat fil-ħajja insomma, eccetera, ma wahda ja hija sense of belonging. Il-bniedem fil-qalb għandu dan il-bżon li jħossu li jappartjeni għal xaħġa issa tkunx tkunx tkun, sa tkunx imma dan il-feeling huwa importanti ħafna. Issa tkunx tkun jew emma affarijiet li huma aktar uh, li fihom tista' fen l-eru iktar. Ifem law, John, jina nemmel li intajt ma manis li it works for them, per eżempju, man voluti fl-scouts, jew għandhom band, li man voluti fija, u li jem commitment gbir, u jem sense of belonging gbir, jivrina man rich Menix bxie aġenda biex jisu nedifika il relazzjoni long-term, għaxan barra zgur li jem nis li li long-term relationships, it's not for them. Unem minna dik li mux kullħat għam maħlu, dam bħal mux kullħat imsejjaħ biex jikun missir jawam. Mux kullħat u għam biex jikun il-long-term relationship. u kultan di nibżaw nejduwa, jisu maħkem nis jitlu ġajjien. taħseb li nibżaw nejduwa għax jisu by default kull ħattirit ikun ġo relazzjoni. Għallis ta' jkun, rajt u ktib sex and culture ta' JD Anwin. Leh, da' jkun nota Interessanti, għed jgħamil naqra resurgence, rċent, għed dak ta' ktib fit-34 ta' kien, minn dal-antropologu. Perswas laħsibu interessanti ħafna għanti, iktar minn interessanti. interesanti. Li huwa kien dal-antropologu ta' Oxford u ta' Cambridge, insomma, da' għamel studju fu 5.000 sena ċivilizzazzjonijiet u relazzjonijiet ta' xomma s-sess. u identifika dan il-ċiklu ta' relazzjoni ta' soċjetà ma' s-sess u kif f'korrelazzjoni ma' dak il-ċiklu jibdew jġruħu jħieċ uħrajn dejjem għadġi firri iktar ma, ma tiġi liberalizzata s-soċjetà f'termini sessuali iktar ma tiġi permissiva f'termini sesswali fejn kunem hemm inna fil-inqas monogomija, monogamija inqas um, jew iktar sess qabel żwieġ jew viċe versa, insomma. Jibdew jiġru affarijiet korelari li huma relatati ma' it-tip ta' arti li s-sir, it-tip ta' politika ta li s-sir, it-tip ta' soċieta li, li kollok u kem tkun b-saxħita dik il-soċieta u, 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 u l-skopra huwa li em-em threshold li fejn fej is sess jiġi eċessivament per, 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 per missif, illi dik il-soċieta t u li jow t-implodi jow n hemm soċjetà soċieta aktar konservativa tagħha li t -blakha. U tasimela, għal ġovija. E, ma' da' un'u movimenti politiċi u kollu, vera li fħafna, per esempio, l-Italija, zidit ħafna l-fascismu, per esempio, biex il-left wing, u xvera kien, kien qawwi ħafna kien għara situazzjoni politika l l italija naħseb li l da' nis, għax, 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 mandeb daġi firina sal-fon imma moment Imma, teorija li l-bdida għandu ċertu intuizjonijiet li jkunu għadin fil-konxu kollettiv. Li ma jkunx jaffi artikolum li jumbat meta tħares li d-dejta kif għamel da' għanwin. Biex ta' nasib hemm min fostna jibda jiġi aġitat li meta jkun hemm ħafna meta sess jiġi liberalizzat ċa intuitivament jaff li jisma di problema ta' xe' s-soċieta' fisset ndaxħaħat tibda' t dajf u jaff ikolna problemi ta' xorta kulturali profondi. jekk jek ta' raħ, ċampilljonu dil-kelmu għadwaru. Ta' vera' nishti' impartat na' għadmu għatijima ċa bħali. U ġo tiela anka id-domanda. Imma fejn hija sens ta' għotja? ċoe, għet nsemmu fuq pjaċir biss, u importanti jinsesset, ma moħħ fit terapija fuq pjaċir sessuali, inti tiħu pjaċir sessuali, maċu importanti ħafna l-pjaċir sessuali għalina, anka xija jista' jkun ta' problemi sessuali oħrajn. Imma, aħna nafu koll li il-ħajja tina sens ta' pieċeru kol, meta nkunu utli għal-ħattijħor, me ta' kważi kważi nkunu ta' servizz għal-ħattijħor, għal-familji tana, ecc. Allora kultant nħos li ma dan għad dialogu dejjem, jina f'muħi dejjem kol il-bilanċ, il-bilanċ, da' kol il-nam, il-bilanċ, bilanċ, bilanċ. Kif xanzibu il-bilanċ? Bej, din id-dinamika kolla li jett fejt id relazzjonijiet u needs, Imma fl-sess fejn il fejn li jina t għal għalħattijor, fejn li jina t-inġib il-bżonni t-taħħattijor għabel tijaj. u dinħos li bħala soċieta għadna rridun sibu bilanċ fija, jisu konna nejxu fi zmin fej kważi kważi t-insali l-ekin nifse ku t Self-care zero. Illum ġejna nħos jena jisu f'estrem ta' self-care li waqt tajjeb ta' ġivit t-iħu s-tijak nifsek, jek xaħat tuwa etikun ħazina li l zigarella Kważi hemm fokus, focus focus kbir, Fuq il-persunu. Li jiena nħos li kultanti jissub bħala soċieta għadna ma sibniex ibniġ dik il-sintonija bejn li n l-ħattijħor fl-istess waqt imma man n <h> speċi <Brake> n li l-nifsi. li dal-bilanċ għadu għadna Dik il-konverzazzjoni għadna il-bilanċ: eżatt, għadna eżatt. Jiena mela dan il-bilanċ huwa naħseb jiena kollox fil verità huwa anka per eżempju meta tara kif Dirkheim studja il-suicidju per eżempju anomik fatalistik huma anomik huwa meta s-soċjetà tkun kun qed tinbidel wisq u nitlef l-orjentamenti għaj minn jiena s-soċjetà ma nafx x'inhuma mal valuri ma nafx kif ħanġipruhi għax il-valuri kollha sploduti u niddiżorjenta ruħi nitlef l-orjentazzjoni u namen suċidju. Un bat għandek fejtalistik li għanna għal-ohra. Il-soċieta tant hija oppressiva, tant hija repressiva, jemma nistax nesprimi ruħi, jena spiċajt immudellat interament mir-repressjoniet tas-soċieta, mandi xal fejnejx u suċidju meta fil-verità hija x'imkien fil nofs jedik iż-żifna bin-nofs bej l-order każ bej il konservativi u l-idejat liberali bejn ċelluk il-lemin, id-dawl id-dlam u dawl affarijiet l-avventura u hija dejjem il-bilanċ jiena nemmen ħafna fil-ħajja ma sax ma sax kollox, ma sax tħobb il-alla u Jien nemmen li it-sorry about balance għalhekk għamilt enfasi fuq anka fil-bidu tal-konverzazzjoni tagħna. Li jiena nħossna dan għandha tkun ask about għax ġini ħsieb, skużani, The idea of the sacred and profane, sewa, sex, mela, mela. Jena lekk għandi l-Margo għandi l-Madonna u, sewa, Margo t-rappresenta l-ewel mara li jena kont meta kont t-tefelu u enitnin, speċan, naqbess l-adba tal-puberta, un bat għandi l-Madonna li jja, il-kontra. Di, di fakkar nifxa għaxu ħrajn s-sanajli. Dina nemmen li s-sess jistajkun daw kitnej. F'daqqa. għidli yeah, li jizjet. Dina nemmen li jinti tista t-tħol sodda mal-marati għak. Jo, so? mal-partner ti Whatever. U ta'mel minn dak il-moment, moment ta' pjaċir estrem u moment sagru. Fl-istess ħin. Eko, mela, Għazinu għu konċet importanti. Fil-fat, fakkarni fxart li mandiċ taqsam, għanda u mandiċ taqsam. Fil-psikonalizi u Freud tkellem ħafna fuqa, tkellem fuq il-Madonna ħor kompleks. Il-Madonna hor, hor, ovvijament, jgħahba kompleks.

su d-dinam għalek modon naħur kompleks. li jien blistess li l-mara tiegħi bus lil li l-lulijedi biex muxħat oħra. għamil U għallura dal-li imma i għal-kem ħafna mill-reċerka f'dal-kamp. Ġifri Simonelli ġewa l-Italja, waħda mis supervisors ti għaj, ħafna riċerka fuqa. fi sabet li minn dan kollu, jekk kopja t-komplet id-dialoga fuq s-sessualita u toħloq dal di dinamika kokostrutta, fl aktar iktar kem t il-kopju fil-fat jekk jissibu hija data li l siba ħafna, jistaw jilħu level ta' sodisfazzjon aħjar.

xmanħobx, man id-degħx neħċ manħobx, nħos niktar integrat, man id-degħx inti kinti xitħob, man id nidħol nitħol f-konverzazzjoni t-naqas komdi, dis-sens ta' integrazzjoni, dis-sens ta' liberalizzazzjoni, dis-sens ta' libertà Helsien, eh. Helsien, minn daw minn forsi l-preġudizzji, minn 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 qabel, u minn minn u dan, dal-proċessi għal sodisfazzjon aħjar li jena kapaċi namel din il din il transizjoni ma din l-integrazzjoni li jena kapaċi u koll li l-persuna li jiena nħob għaj last for her u koll amen għara kemm interessanti bħala kunċe amen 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 Nasab li, jena il-twemmin tijaj u l-fema tiegħi. اللي داك ولا عن ال إما مو شاجة أوتوماتيكا لا وشاجة وش فيه الشوال... اللي فيها الشغل ماتوريتا ايه شغل فوقنا نبقى لاندفيدوي يا شاجة بوسيبلي ما تتخصنا شاجة... فولنا رابل تاو كل... اكوا دي ساقسوي لهافنا نيس ايه إما ريلاتسيوني دي ما هي بوسيبلي وين الرسولة ايه هي هي فما مي شاجة أوتوماتيكا اكوا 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 اكو اكو. Fija dejjem. Fija xol, imma sissa, ħanajtek, sissa fil-fema tiegħi: u jirqat ma konna seplika kont xan għankun fil tibta ta' relazzjoni. il mal marat 12 sena, 11, imma għatma maħseb li l-għalli għan kun missir, imma bizmin bdejt jisnun niskopri, bdejt niftaħ bibien ġodda. Li sa' ma ta' saħx fuq dik ladba, ma' tkunx taf li jazissu dawk il-bibien. Ekkua, ekkua, ġivi tiskanta kemmu. Issa kapaċi ovvjament fil il-futur ħadd ma jafu ta' imma jiena u nintaqa' ma' koppi li jkunu kuntenti u għandhom iż-żmien anzjani, okej, okay, ġieli nintaqa' meta jkolli daw il-korsijiet ta' tħejja ta, ta, ma' koppi ġieli anzjani imma ħelwinek. U waħda mill-affarijiet li ngħidilhom huwa. Kemm nixtieq li jkolli il barka li wannejx għax ma nafux Li ngħix un nkun kuntent bħalu. Kemm hija barka li inti u tkun u teqpa kontent. Għax miex ħagħu automatika. Nisimaw bħafna aħbarijiet madwarna u ħatman du garanzija ta' xej, mux vera. Mela, men, il-verta' li għandix 100.000 mistoqsi għara dik, ma jkollu nerġaw nil-taw. Għan għaddu s-sal li għandhom il-Patreon sti għalik, għan s-sal s Dil-partija mid-ġjuba, mid-bibtana, tal-vini a capricci li ta' għana dan, jesma tini recenzjoni ma lej, ta' dan il... Impeccabli, impeccabli, għandu oki, oki, oki smellek u ġentili fuq il-palat ħafna. Ekku, ekku, Fil-fatis għan noħod l-uritrat u

Bonello. Um, it's a long one. I would like to ask a number of questions. The way Bjorn Bonello wants to ask a number of questions <gasps> that in my opinion afflict this society and has been made much worse with social media interaction between um, strangers. Does Dr. Brifa think that in general Maltese have ever, ever, sorry, have been ever or are to this day Prepare to enter into a marriage or long-term relationship with the right tools and the right mindset, or is it society that pushes them, as if it is some sort of step one has to take? Meta ta' meta ta' ta' So, that's part 1.1. Mela, respondi respondi Mela, l ħanċa tikna ħafna, specialment fil-kazijiet anka jina ġilinkun involut fjomu kol, fejt xor lamenti anka separazzjonijiet imma fejtħor l ment nitlu f'detta l-kbir ta' analizi, U ninnu ta' l-ħafna nies kif għetajt il-senjur, they slide into marriage. Right. Issa, eja nitlu, l-aspetta zwieċ, l-aspetta legali, ċivil, u għal-min jemmen l-aspet spirituali fih bħala sagrament, insa dawk il-konċetti. Ejan ħarsu li jizwiċ bħala għal-xinijes għandu tifsira li etnażlu li aħna ħan ikkommettu iżjet għal-xurxin jisa. Għammi jenna men li zewċ individu jkunu ġiġa kommessi għal-xurxin, ma ejan huwa u għapass, you know? Ninnu taw li ħafna minn nies they slide into marriage. ilna mizzew, il ilna ġo relazzjoni jiproponi il-raġel, għax lum di oħra daw l-istereotipi li bil-fors il-raġel li jiproponi. Insomma, anyway, nishtru l-post, insomma, l-lum qabel, qabel ma jiproponi, għazif li t-ixtri post muġ diġa commitment. ta' t sena li ġej. Ta' t sena sa' kem nispicċa jek paħaj bil bastul ma' anyhow. Ekku, u, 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 u għallura imma jina issa għanna l-post, għanna kollox xie jmiss issa. Mela, iż kwasi kważi whatever il-commitment, ma tkunx għazla li jisma aħna il negozzjajna xluqna kompromess. Le, kultant, l-intaw ma ħafna minna li jisma, inna fl-imkien għanna kollox in place kważi kważi dak u għal-pass e, li jmiss. Fil-fat, e, kamil darba, ovvijament jimminix avukat, imma kemm il-darba fil-każijiet tan-nullament wara li kulħadd kull ħat eċċetra u anka u anka x-xieda jagħtu l-da tagħhom. Kemm il-darba r-raġuni tista' tkun per immaturità fejn tidħol id-deċiżjoni. Li persuna ma kienx taf issaċċa xi ġdieħla. spet nerġa nsemmi l-egoizmu, kemm hawnis li jitlu anka relazzjoni b'ċertu sens ta' egoizmu li dak li jinkont nagħmel nistenna li nagħmlu. Jidibli, kif għedet il-senjur ta' naqbel ħafna u li kultant i għawan element ta' what's next li kważi kważi jizwieċ jisir il-pass, il-pass su li jmiss, ok? Għadro ma tkunx kważi għazla, għazla konxja, ok? U l-istess kultant n-nota li ħafna nisma jħarsu s jir relazzjoni bħala evoluzzjoni. Jisu li kontinuant hemm dil-bidla jina l-ek ħafna nisu kol l-intaq isma, irritu maffar, mela, l-individualità taħna, importanti l-nżommu, ġivrijem il-ktib ta' taċnarx, jismu Passionate Marriage, ok, għand il-ktib ti għaw format miskim fizmin il-Covid. F'dal ktieb, jidhir passionate marriage, fost ħafna affarijiet jgħid kemm importanti li l-individwi ġo relazzjoni, izommu sens ta' individualità, mux individualizmu, individualità. Li jekk jiena, <signan> per eżempju, naf <signan> minnaf, يناف... il-futbol, يناف... يناف... ok, unħobb nsegwi l manchester United, ok, forsi test kbira l al qalbna da' l axħar imma jiena, għax il-mara ma tħobbx l-futbol, ma jifessix li jiena rrit, kważi għetinsemmi għaffarit, zaru, zaru <signan> trivjali, <.ayo. signan> <signan> taġi Tfet li s-sess il-mara, jekk i tħob ċertu passatemp li forsi jinn, mela emma farik li ħana edin nżommu li jidentifikawna bħala zewċ individwi. Umba temm elementi li jtisiru fl-imkien, ko-kostrutti. Mela inżommu l-identita rispettiva taħna fl-istess waqt jtnik identità identita ko-kostrutta fl-imkien. Sabiħafna l-arġirtina uħħda li samtar ktib, għaxħna, daw il-kotba koll li tkunat t-samli. Qnaħħ, għaxħ, kiftej, da, passionate marriage. Sa' si l-bibtanat għamali jadamu għatu talawil. U wikaw. Maħ. Passionate. Passionate marriage jgħab maħrħda kukku. David Qnaħħ. Ekku, għadak. Keeping love and intimacy alive in committed relationships l-idea ta' risk in safety. Da, għal-minet segwi il-ħolqa biex jentum t daw il-kodba se tkun fid deskrizzjoni Mela, il-parti tal-mistoqsija li jmiss l-avventura t-kompli. Sekonda, għetnaqta għal fuq, għarajt, list. ist Seba s Ma, when is it sometimes Why is it sometimes so difficult to break up an engagement and seemingly easier to break up a marriage? Do you think it's first of all do you endorse the thinking? No mifhem law, element simboliku koll. li hemm l-element ta' x intimi miżzewweġ Ovvjament lewal qabel kollox hemm afas legali. لما هو تيت هو وقت فاش لي لي تخسر الانجيجمنت من اللي تخسر او لي تخسر فاش تخسر التيتش من اللي تخسر الانجيجمنت ايه اوكي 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 الانجيجمنت ما مش هو مش هو تخيل ايه سو الكونفي اللي ما تنشاد مو دان سما الكونفي بروميس اكو اكو سو كونفي السنيورة تيت هو اخفف وش اللي تخسر زويج il-kontra, l-engagement u L-engagement mill-li tħassar iżwieċ, Mill-li tħassar iżwieċ. if ma law jina, dinja impressioni ti miex forma ta' ricerka, eccetera. Bis jena ġili kolli kopji u d li kollom id-data ta' iżwieċ u fasspetti jisu terapeutiku, naslu għal-konklużjoni li aħjar li jipposponu d-data ta' t Jista' il kopja tramet tal proċess jisu tasal għal dik il-konklużjoni li kun aħjar, ovvjament il-fat li għan il-ħajp li uħroċit li uħlo it tieċ Mela l-lum sirnu niproponu Instagram bħafna hashtags u għawguri u dan, it għafna, da. Umbat jibdew jibdaw preparamenti, deposits u mux deposits, know, il-bilda bat u l-lume team buildings għal grooms team u team building għal brides team u l-lume tiġi saru u l lachar int'għajt mal wedding organizer ti għaj. Għiviri, għall-listess tiġ li għamilt inti għazirdopja. kważir doppja. Fil-flux, ma la jek għal mutal karmak, kint l-lume 60.000 2006 l-għaw, għiviri, ola ola, ola għall-listess servitz

Issa, jien ma dat tip ta' argument mux li naqbelax jiena naħseb mill esperjenza tiegħi li meta jidħol li għu għet t għandek livell simboliku għalih. Veri, għal-min jemmen l-element ta' sagrament, ma li ma jemmen xemm element simboliku tijaw, barra minnek fuq għavas legali għandek il-komunjoni tal-akwisti. Li ovvijament ħafna midrabi l-koppi kollom il-post taħħom, ok?

għax jina irritin kun koll fi klimi jina dejjem li ħafna mill problemi porzjon importanti tal-problemi relazzjonali brida tajba, ok? B'komunikazzjoni tajba u jekk hemm bżonna jnuna professjonali u ma' li nistgħu nsibu kompromess fuq. Il-podcast ta' ġewwa huwa proġett indipendenti u ħieles mill-influenza tal-partit il-kbar u l-lobby groups li jorbitawhom. Bek jista' jibqa' jiġi mtella biss jekk entertain jiet nappella lek biex iżżur il-ħolqa ta' u fuq jow jekk tissegwi l youtube billi tidħol ġewwa patreon.com forward slash John Mallija u tina da' qatit. il-podcast ta' John huwa l-podcast ta' għanal. Bidik ħadu għafa bro. Għana ċans għal-mistoqsiju għarreju? Għana ċans? Mela, ta' ġajel? Taħseb li nis-saru wis-sensitivi u għalix? Saru iktar sensitivi. Um... Wis-sensitivi. Wis, yeah. linja sa? linja sa? Jena għamal distinzjoni bej sensibli u sensitivi. Mm -hmm. uh, sensibli ja kwazi-kwazi sensibil tal-bżonni taħatiħor. Umbat għandek l-ipersensittività, għan sejħu la ipersensittività su. Naxsepp li s-senjoret jiprofet referi għalija hija l-elementa kultant mm. okay. e, li xaħat ikun taċi ħafna. Jiena naħseb li s sensitività zejda, għan sejħu l-ipersensittività, li persona tiħu għalija fuq il-xejn, li persona jista jkun hija sintomu ta' nuqqas ta' konfidenza fik il nifsek E, nuqqas e, e, auto ta' autostima u kol jista' jkunija u kol il-frott ta' nuqqas ta' me meta kon zaħir u għallu rejna l-lum iktar sensittiv għal-kritika. So, jina sabiq għetis għasik ma jekkemx din it tendenza li li bħala soċjetà sirna iktar. Ma forsi inti minti soċjologu għallu għek. Ifem, law minix informat fuqa biex nejt vija u fan, informat fuqa li forsi nejt, li forse nejt u għal il-lum li għaw iktar arfin dabħal meta tal kwissjoni ta' l-lum iktar ADHD di domanda li saqsu. Jina li, sa, li, sa, li, sa, li mux bil-fors, li jistaj, ok, jgħam ħafna li għadin jgħidu li għam mizziet il-lum kazit, imma l-lum għaw għodda diagnostiċi ktar raffinati u għabel ċaħat jinaf li għandu xita attenzjoni għin jgħidu li jgħisu għandu sabaxija għatem mm -hmm. fiħ. U l-lum, le, l-lum għaw l għaw id-diagnozi, di għaw le li intervention biex nittakilja. Li jistaj kolli u koll sensitivita zejda ġeja u koll minn fat li għaw iktar arfien fuq qabel ċertu għaf li jena nara l-xaħat, eżempju, farta spali, qabel li tajjar l-xaħat jew t-tiħriga ġell ġel kienet meqjusa bħala, għajjohan id-dihku naqra, minu bħala ċajta. Forsi l-lum hija meqjus li ħat offendiħ, forsi, jina, għaw iktar għarfin sensitivita fuq dak il-level, maybe, ma nafx naħseb jena. Jista jgħat, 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 ma jgħat, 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 l Għanqal t-interess, senti, l-lum. Għanqal t-interess. Ma' għad, ibda l-wejza. Sa' frattant, t-sattel la' għadha l-page ti għaw sa' kem jistaxi l-mistoqsija l-wejz. Għax inti, jemminna mat, għad t-kun jemna persona li kull ma' jkun għandu bżon, s kif inti. Ma' naħseb minna għal-ohra u kol, għanna tendenza fej ma' tan kif inti, ħafna nies u semmejt intu kol ta' li l-għu natu l-opinjoni l-parir ta' għana li persuna. Jena sepp li ta' għamil ma' t-tuqot kwiet u tisma mġġus kem s-saqsijħ importanti li għana li s-saqsijtu t-tisma. Dikja importanti ħafna. Unħos li f'dan f'dan id-dialogu kollu anka qed u b'ħafna każijiet u ġvera ta' nies li jitilfu t fil-ħajja, ok? Nem li dan xaġa vitali, in-nies għandhom bżonn li jitkelmu li jiġu mismuwa, mela wara dik id-domanda, wara dik l-apertura ta' inti kif inti, u mbagħad xogħolok huwa oqgħod isma' u forsi xaġa ħaġa ħanżit follow up ja forma ta' mħabba sabiħa ħafna. Isma, fuq dik il kwisjoni li kont kellimt nifuqa, kif bajt? Iżom il-boundaries tħalli dejjem il-persuna, ma billi ju follow up. Ok, tista' tgħid illa ara da ftakar ftakar fejn il għandi ħabta ġieli mhux jiena ma imma u ħafna nies Isma' kemm minni manarak narak, speċi fejn irrasek ċaħta zaħir. Illum lum saru daw affarijiet li forsi kifet qabel miex jastrofizika di, miex ħagħa, ma farid baziċi ta' kura u manu Ma kem saru, kem saru u ġvera importanti. Importanti u pers li huma rari jem ħafna valur, na, Li meta terċivi xaġa ek. Ija, specialment f meta jkollu ħafna kaos, ħafna stress, u f'daqwa ta' xaħat, jek out of the blue, vera t-ġobna li Eko, jiena kurzita, mux kurzita, ġifiri meta konna zaħar, meta konna għadna 18, konna għadna il-klikka konna neħdu għost imorru, il-gazi mill-għawn il-gazini, s-sġiri, l snuker u għorzit li xkun birra jgħu ta' t-sate. Il-lum naħseb fuqa, li kien hemm nies li kienu jmorru ġast, issa kemm fil-kultura ta' kultant niddemonizzaw il-gażin, jew x'dow mhux tal-gażin tajsu xi jonur, meta hemm xi dażunur tmur il-gażin, you know? tmur il-gażin ma tkun miftijem ma' ma tkun miftijem ma' ħadd, tmur tara l-ċekk għaw ċekk, kollha sew riss fer illum madonna ġrija salada ħajx ħajdur ma jistral smajt. You know, b'dak is-sens relax u imma sens ta' appartenenza. Sabil ħażin koll, ma you know? Allura, il-nis għandhom bżon a listening gear kemet, marija taħnina, kemet, kemet, nara pertinenti li l-min il-nis għandhom bżon parir. Għafna midra bil-lum, il-nis ikunu x-għandhom jgħamlu. Speċament jek xaħat tuħa moħħu għem għandu għewernes gbir, imma n-nis għandhom bżon li. Mela, s mistoqsija li mal post li il <laughs> week in, week out, we're hearing about different cases of individuals who are choosing to end their life. it's shocking on different levels. we don't know what someone is dealing with behind closed doors, no matter how happy someone looks, how big their smile is, how good their life uh, may be or seem to be. there can still be suffering behind it all. so be kind, even if others choose not to be. May these individuals find rest in perpetual light, away from psychological pain. May their loved ones on earth find solace and meaning. The next part is what I want to ask you about. Ultimately, may the people in power give more attention to this bitter social mental health reality, so that the system will respond in a more efficient way to the needs of people who find themselves in crisis and in dire straits. This includes the betterment of the natural and built-up environments, better work-life balance, more time for relationships, and an economic model less dependent on this unsustainable population growth that we're currently experiencing. Tisatina <laughs> Wahanal f'Malta għaw inħosjena waħda mill iktar għafferit li d-dajja nġo pajizi li jina nħob ħafna u kif il-politika partijġjana għamitna literalment il-tajem toħloq bilanċ fil-klima kax interpretawk mot partijġjan jina waddaft post fuq meta it il-vot il-parlament insomma ta', Sofija Jina rċevejt telefonati anonimi, fake profiles jattakkaw il paġna Ok? sa jina ħassejt li ismani, minix persona empower jew persona importanti, ma forsi fit ċirku zaħir tijaj nistan nikkommenta u Ta influenza Għadak li jina nħossi. You know? Fl-istess waqt għawek issa, għanna realtà fejn Um, inħos li minħabba l-kwistjoni ta' kif zviluppat Malta, kif zviluppat Malta, inħos li jissa għasanna f-punt fejn miex riċerka ma' jgħam qabla ma' mal-kontest internazjonali li barra minn Malta, inklus kollegi l-Italja, jgħatu l-parir biex inti fil-weekend tmur fil-kampanja. Okay. U nafu di muxet ma jekk jek tfittxu hemm evidenza li turi l-kuntat tagħna man-natura jati jejn ħafna l-issaħħa mentali dokumentata l-lumdi jina nkludajt fil posti għaj, built environment, għax jina nħos li biex il dinem jiex l-infrastrutturi għamportanti, importanti, l xkonkos u mux konkos u mux konkos, paroli fil-vojt fil-femati għaj, għax l-infrastruttura biex aħna nejxu fija, importanti għax fil-kampijiet taħna għadda da kizmin, dibħal meta jgħoddu fuq il-flus, il-flus, jek l-flus mill-equation, nispiċaw neħħantijaw nerġaw. Allora, ħammu l l-bilanċ, jina nħos li fej jidħol kemm il-natural environment u kemm il-built environment, ok? Maħniċ f-pajizna korrelazzjoni bizzejt jew natu importanza bizzejt dwar l fuq is saħħa mentali. U fuq dan xeffett fuq is saħħa mentali tana. Mena parti li għanna sistema ta' saħħa mentali bħafna professjonist impeccabli ta' ġifiri, imma ija eżawrita. ija għajjena U di tort il-professjonisti jannu l-impossibli għedin, xifts enormi, etc. Imma hos li one, għirjan l li xiu li psychologist, per eżempju, ma li kollon ċertu esperienza joħorġu ġivri mis serviz publiku. U kif ma dawk li fil fis serviz publiku, u dik hija detrimentali, xinti għandek realta fej għallura ċertu esperienza werf, mux għattad, diman tis seniors għal juniors, ok, ok, mis-supervizjoni fil-kastan, ma għandek dik il-realta li għandek id-drejn ta' jarf u esperienza li toħroċ minn ġo sistemi ta' noja nejdu għakifini. Mux kullħat jista' jistenna terapija xur u mux kullħat jista' jaffordja li ħallas il-flus. Iri, il-servizzi sanitarji ta' għana u ma' biex jindirizzaw din din il-realta d-dajem t-gbere li il li Malta u ħafna iktar nies ċoħe dawn għet iħal su t-taxċa fl-ħar mill-ħar għandhom id-dritt li jużaw il-servizzi tal isptar taħna, ecc. A part il-mix kusjon għaxħet t it's beyond the point, manka ħafna argumenti għuġdaw mux id-ħħal su t-leħ. Iħal su jomma iħal su xaħna u mani u kolli, ma' ir-reħal tajja li dawn u ma' kolla fuq il-sistema sanitarja taħna li inħos jena li mux id-natua. Importanza, importanza U nħos li għanka fejjitħol pianar ta' ta' bini, ok, jina nħos in li għem bżon pjanar ħjar. Nħos li għem bżon pianar ħjar, dġa' Malta jadik li, dġa' nka' natura, natura tħani għal-limitata ħafna, rrija ma' ninsirx li li itana, f'tit li jumma publiċi Malta, ħafna minnumumumma bil-qbiela, Jiviri, <gibli> anka l-open spaces ta' huma limitati, mux għetnek biex jitneħħu l-pihla majn, ma' niftakru limalta, li Malta, il-parks ta' na' ma' limitati. Minħabba kif edin nejdu li ħafna rtija tal-privat, allora il-ftit li għanna ħafna midrabi bla pjanar taħt skuza ta' ħafna policies u loopholes, edin, edin niskappawa. U għen id kif dal l-argumenta, minn tijek kollok plot ma t-izvilupax. Għalek kem il-polisi zon zon mu għom? jekk mid-drabi għandek plot inti u jina għandit fall, ħat waqqa, ibni għat fall full stop. min minħob, tinkun onest, għawek maħriċ jistu li għahna xi san domenu kosavi, ecc. Għalek kem zon il u zon mal policies u li japplikaw għal kullħat, si għajek inti Nikolas Briffa miħessi ġiwi. U s-sija jek inti s-sur pappa pappa li inti, you know, taplika kemm għal Nikolas Briffa miħessi u kemm minn dak il-raz gbira forsi. Iktar welti, iktar whatever. Taplika l-kulħat. Ok? U jina t-insemija mux għax jina lajn ekonomiku, ma jina jien professionist tas saħħa mentali, jina t-ninkwieta. B'dalli għet jidriġa Malta, Okay. Um, da kollu li jatiseħ, e, kważi eh, kważi, anka nej da taqbadni oqla għax um, nibda nej tissa jena nemmen li ma nistawx nevitaw kull suicidju. Imma jiena nsaqsi ma kif stajna Marija dan evitajnieħ. Kif setat il sistema realizzajt forsi anka l-familjari. Ma l-familjari juma

li b-sistema ħjar. Jivja ħna ma riduċa ħarsu b sistema fil-post mux b sistema Sammejtu kol il-built environment u natural environment. U sammejt il-work-life balance aħjar. Ah Aw malta ma work-life balance. Anka etika fej il-xol. Jina dal aħħar etnik kollobora f'din il-reċerka n-somma ruma u għanna kollega mill-Zvezja. Mil

l-effett tal-ekonomija fuq is-saħħa mentali qiegħda tinħass u nħoss li hemm bżonn li nindirizzaw hemm bżonn li nkunu skomdi, li jkollna l-kuraġġ. Ju li bdat tali posts ma popolari, imma nħoss li li fl-aħħar l ħafna nies li għandhom forsi fehma simili jew jew ma ejjem ma niddejqux nitkellmu. Ejjem ma niddejqux Ankan ħarsu ta li tali li realtajt minn min ħafna perspettivi speċi differenti. Ok? Kifet nejtu u, u, u tawal, il-lum kifet fil-bidu ta' il poddata et ġo realtajt fejn illum iż-żewġ minn nisirdu jaħdmu jahdmu u hemm il-kunċettu kol ta' working poverty. Fej persuna taħdem u minn li għedda taħdem gazdawn, xorta kważi t-laħħaq blezat li kważi kważi niltaqa' ma' nies li jgħidu lek orrajt jiena filgħodu mor xogħol nieħu li tfallaw u le il-kontijiet il-ħin kollu rrid nara kif ħaqqar meċ minn hawn u minn hemm. Biex niddeverti rrid bilforsi ħallas il-flejjeż kbar biex immura bil bilforsi rrid insifer naqra, eċetera. ma rridx inkun għax min, -min jafni jaf li na nħob nħob il-pajiz, nħob il-lingwa taħna imman li dan man kun ikun dialogu partijġjan issa ejan infatmu mill li l il-birax jivran kalarċis u fi postja għamel vtik lome li għati għaw għamel dak il-komment tibda taħra kul imma ima man għamel għamel fuq il-tip ta' ekonomija li jem u ta' finti jibdew jikkommenta għax dak mux u bovril u character assassination kultant tġivi fake fake profiles jiprofaw foka fuq il-messaj jen id-dawat il-messaj kommenta fuq il-messaj jekxaj mux fuq il-persona you know, dinnejxu, kwasi dinnej pajiz li you know, jisek kwasi kwasi jekk jissemma il-vuċi tijak tinqabad fdal barax ta' ta' kommenti u jipruvaw biex jiddiskreditaw il-messagġ tijak jipruvaw jassoċjawk ma' partit politiku jew għaddirtura jajdu l-ek kif jajdu l-is u fil-politika. Meta' ħna nafu li parti mit talim tal-knisja soċjali pi 12 ċetru u għafu fuq il-politika u l-attivizmu fil-politika, you know, mux bot ma' bot, you know, dan kollu għaparti minn dan l-ideja li għed n-nejdu x u Malta u x-vera aħjar, kem jisajkun jkun daw traġedji nimminimizzawu, inħos ġon li jem bżon niktar etika f'kif nirrapportawu, ħana nafu li dan hemm etika werf kbir fuq kif tirrapporta, ma tistax tirrapporta b'mod ħażin fis-sens. Nevitaw is-sensazzjonaliżmu, nevitaw dettalji zejda, nevitaw l-intuwa prominenza xie riċerka tu tista toħloq ċertu element ta' copycat effect mimicking effect ma li jinti ma titkellimx fuq da' suġġett huwa estremi jħol li koll kol għanzi jina li t-narraf servizzi li jaw fej jidħol il-numru uġver ta' s-saxha mentali 1594 min-sir zbal uġvera fejn u huwa huwa il-helpline 159 il-crisis li vara vara l-gvern fej jidħol meta persuna sipruha f'sens vera f'ċertu livell ta' disperazzjoni u kriżi 1579 1579 skużawni li huwa n-numri u ħafna servizzi li għaw mela jina narraf kompletament skużawni kontinuament l-nies fuq servizzi għaw available ok? U kif nista l-persona ta' ċessom, ok? Um, kultant anka servizzu ma' komplikati biex tiġi refer jom anyway, kultant ċertu burokrazija ma' tenx, ma' parti ma' tenx fl-argumenti, jena kell l-ADHD u l-mittelf karta li Tipu vera ma kene ta’ me sens taf kif, għattaj li għandi għaddi għieġi u tajtni 50 karta x-nimla minn 50 departiment. Imma xallim għal dik. Il-punt u li dinja partim minn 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 sistemi minn Li minn trazzaw minn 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 nedukaw minn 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 l minn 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 in dire straits, jivina, emmeku zajt dik il-kelmi la għaliex Għax, ok, xafna midrabi drabi kunem raġuni, jista ta' saħħa mentali, ma' mux dejjem, kultanti għal-persuna sabet ruħafi fi krizi, u f'dik il-krizi ġed dalma u d-djema l-lunika wej li tara li tista teħx ħajja ħjar, jgħal ittemma Ġifri kultanti kunem dawk il-momenti dawk il-momenti u kolli. Ma u għek, għek ċanka l-nis l-involuti fil-medja u għek. Biex ċanka jinformaw ruħom, jem diversi riċerki kif jidħol li nistanka anka n fuq kif jisiru l Aw għaw kif personat il-rapporta, ok, li nevitaw id dettalji nevitaw li namlu titli sensazjonalizzati, eccetera, li dajem ninkludi il-helplines li dajem ninkludi messaġġi ta' tama, xkultantu e, huma ma dawk ma dak il moment li persuna fil moment ta' kriżi ok, dik il kelma kapaċi ta' għamel differenza kbira kem e, li vidda l-axar kontet na' jisu supervision il-grupp il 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 insomma ta' ta', ta, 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 ta individu professionisti li jaħdmu f'da' settur u kem għalu kem kultant iżommu n-nies salvaw nies. Kunu fuq il-linja f'post partikolari u jisalvaw. Jirna xilum jikkoordinaw anka mbat ma servizzi differenti ma l-RIU fejt idħol l etc. Li daw nis jamlu impeccabli, ta? Jamlu impeccabli li jek nsell minnum minna unek, ta? Mela, Nick, grazzi tal-tadin l-esperienza, ta' din konverzazzjoni, ta' ħafna riflessjonijiet. U podcast li, ek, ta' ħafna fuq xiex nirrefletti, ġvirin nir-ingrazzjak, għax, um... ek, anka li personali, kienet. Um... Ha ta' u biex tejni niproċessa anka ċertu nkompli niproċessa nsa ma laffariet istess. U grazzi ta' tal-invit u l l-abram u li l-ek Inti li servejtu li u Abram li li provdi. Li forni u Forse ta' laħar riflessjoni fuq il-tahdida. Ek u l-għonet dan kienet ek taħdita li jekket, ta un-bazz għara dejjem jekket tara, ta it went well, vera. It went great. Ekku, għakkenet esperienza sabiħa u kol. Ekk nikonkludi, dan il-ftit li kanna fl-imkien. L-għolu għabbel kolluġ billi niftakar fil-familjari ta' min f'dik il-post ktibta u vera ktibta minn qalbi fi x il di ħafna familjari E, ta' xaħat li wetta ta', ta n-neħħaruħu bidejħ. U naf kem kultanti għajibsa biex jisibu ċertu paċi, biex jisibu ċertu serħan, ċertu tifsira l-għaliex, ma jistaj bħuġbu, ma kax jekk il-persona ma diċmana il lala u l-għaliex u xistaj ta' mil taħħar, ma jistaj bħuġbu, U l-għurru jek niftakar fiħsibijiet ta' nek f'daw in-nies li għadhom f'd-dinja, imma l-mahbub jew l mahbuba tagħhom m'għadiex, okay? nawgura li jsibu mistrieħ u jsibu anka sinifikat. U nikkonkludi billi ngħid li bħal maħna fil-ħajja ninvestu f'ħafna affarijiet, ninvestu investu qed f'ħafna fix-xogħol tagħna, ninvestu f'jinnaf f'proprjetà, ninvestu v bonds f'pension pension plans, whatever. Ejja ma ninsewx li il-kontentizza t-ġi mis-sistemi, mir-relazzjonijiet. And they need time. Mela ejja ma ninsewx li il-virtu fi triq ta' nofs u importanti li n-neddedikaw il-ħin ta' na' u koll għal-relazzjoni ta' n Nawgura il-kontentizza l-kullħat

iżid dimensjoni vera interessanti fajti. Mela, qabel manala, grazzi l-nis kolla, l-azzjendi kolla li jtuna daqqatit, t-tidgrokki jħor tal-axħar, orrejt, il-milja, il-milja, il-ħatnija u koll. Għallin pona prezzawħu, għallin d-dinti pa. Mela, Grazzi l-Hungry Hippie, il abram ovvijament. Grazzi l-Browns, il-Maple, l-Afex Media, tal-SEO, l-axar darba għal ta' CEO. GSC Technologies, ESS Electra, grazzi l lee cabs li għasluna li l-Team TI, l grazie saw, grazzi l-Kutriko, l-Garmin, 9986-4251, ta' mill-Lagbar, b-Plat Kelly, Derek Meets, Olympus Music Kifu kif ukoll patreon.com Olympus sorry lil twil patreon.com forward slash John Malia Saha il-lejli tajjeb